tal-ġurnata permezz taċ-ċerimonja tal-ħatra tal-President il-ġdid. Mario, aħna ħanħalluk tkompli bil-ħidma tiegħek, sintendi ġurnata impenjattiva, grazzi ħafna li naqgħod ftit magħna u spjegajtilna wkoll l-andament tal-ġurnata tiegħek kif ser tkun. Forsi punt żgħir ħafna ta' min insellmu wkoll il ħafna persuni involuti anke fil-medja, ġifieri fil-każ tal-Istazzjon Nazzjonali tislima forsi partikolari l-kru tekniku, kamera persons tekniċi, illi mingħajrhom fl-aħħar mill-aħħar trasmissjonijiet bħal dawn ma waslux lit-telespettaturi u s-semmija tagħna. Grazzi ħafna Mario u sintendi l-lodwa tajba mill-ġdid. Aħna ser immorru għal pawża qasira ta' reklami kif niġu lura t-tmiem ta' programm ta' TVAM, però tinsewx ibqgħu segwu programm speċjali aktar tard. TVAM jirringrazzja lil Karizma, Kaskun Hair Studio, Zuri, Merlin Publishers, ProTrade Decor, VBL Group, Sierra Malta Fastprint, Aladino Carpet Center, Cafe Gentleman offrut minn Di Giorno. Għaliex għandek tnaqqas il-kwalità biex tifranka l-flus? ProChims għandhom għażla vasta ta' prodotti elettroniċi għal kulħadd b'garanzija minima ta' 3 snin u after sales service provdut. Għal din il-ġimgħa biss, ProChims se jkollhom skontijiet speċjali fuq diversi prodotti. Żuru l-ħwienet ta' ProChims li jinsabu ġewwa Santa Venera u San Juan, jew żuru sit elettroniku għal iżjed informazzjoni. ProChims, better quality, best prices. At Lidl, find the best offers for your car. Power bank with compressor at €79. Cordless vehicle impact wrench at €79. Car trim removal kit or fastening clips at €9.99. Lidl, big on quality, little on price. For fashion, for flavours, for so much more, there's only one place, the Point Shopping Mall. That's my Point. Supporting a greener future. Citadel Insurance. Your world, our cover. Download the app and start planning your summer holiday in Sicily now. Boost your immune system with Actimel by Danone. L-aqwa offerti għal karozza tiegħek mingħand Lidl. Powerbank bil-kumpressur għal €79. Impact wrench għal vettura mingħajr wire għal €79. Kit tal-klips ta' trim tal-karozza għal €9.99. Lidl, big on quality, little on price. Biex napplika. Il-warrant tal-ju biex inġib keri. Sorry, providerservice.gov. Biex ħanoqgħod ninqala. Hemm il-website. Leħi, jien ma niktibx. Hemm freephone u chatbot ukoll. Aħjar wiċċ imbuċ meta jiġu għat-taxxi, hemm 24 hub minn fejn tista' tmur u hemm hub apposta għall-finanzi. Service.gov maħluq għaċ-ċittadin biex tifranka l-ħin. Użah. U aħna wasanna fit-tmiem ta' programm ieħor għal din il-ġimgħa l-4 għalikom TVAM għamlu appuntament magħna għada fil-għodu fis-6:30 tinsewx issegwu programm speċjali li jibda fid-9. Programm li ser ikun qed jagħti andament kollu ta' din il-ġurnata li proprju ser inkun qed insegwu għatta attivitajiet relatati mal-ħatra tal-President elett Miriam Spiteri de Bono. L-għodu tajba mill-ġdid tinsewx issegwu l-programm fid-9 ta' fil-għodu.
nsemmilkom f'ġurnata tipika tar-rebbija b'temperaturi li qed iqarbuna aktar lejn is-sajf b'sema ċara. Illum nassistu għal maratona, xandira maratona, illi matula se nkunu qed insegwu se waslulkom fid-djar tagħkom permezz tat-televiżjoni, permezz tal-portals tagħna, permezz ta' Radio Malta xandira tal-kariga fil-ħatra, il-ħatra ta' President ġdid. Il-11 il-President ta' Repubblika ta' Malta, il-President għalissa elett sakemm tieħu l-kariga, imbagħad il-President Miriam Spiteri De Bono. Kif edna, ix-xandira ħatibda minn issa. Se jkollna programm iffullat bl-affarijiet li se waslulkom għaliex għandna anke l-ġurnalisti tagħna mhux biss hawnhekk fl-studios imma anke barra mill-studios biex iwaslulna il-kollegamenti kollha illi flimkien se jagħmlu iċ-ċerimonja tal-ħatra tal-President Miriam Spiteri De Bono. Fil-programm ukoll se nagħtu tislima lill-President attwali, il-President George Vella, li fil-ħin li ġej se jkun qed itemm ukoll il-mandat tiegħu. Kif qedtilkom, Television Malta, tvmnews.mt u anke Radio Malta għal dawk li ma jistgħux jsegwu permezz ta' televiżjoni. Għandna wkoll il-kollega Marija Muscat li se jkollha wkoll xandira diretta fuq Radio Malta bil-mistednin ukoll kif se jkollna anke mistednin matul din ix-xandira fejn se nitkellmu dwar it-tmiem tal-Presidenza George Vella u l-bidu tal-11 il-Presidenza tar-Repubblika mal-President Miriam Spiteri De Bono. Però l-ewwel ħaġa se niftu billi naraw u hawnhekk insellem ukoll nagħti l-għodwa it-tajba lill-kollega Massimo Aksisa fuq in-naħa l-oħra ta' dan l-istudju tagħna u hekk TVM News biex Massimo wkoll itina ħarsa lejn kif Television Malta se jwaslilkom fidjarkom din ix-xandira maratona. Nsellimlek Massimo, l-għodwa tajba l-ewwel ħaġa. Illi qegħdin iseguna grazzi tal-li naqgħu magħna kmieni tal-għodu llum fid-9 filgħodu b'din ix-xandira speċjali li se nkunu qed naraw il-ħatra tal-11 il-President tar-Repubblika ta' Malta fejn ftit tal-ħin ieħor il-President elett Miriam Spiteri De Bono ssir uffiċjalment il-President tar-Repubblika ta' Malta. Kif qalet anke tajjeb Ru dal-għodu għandna ammont ta' ħaddiema Cruz li qegħdin barra iduru sabiex iwaslulkom il-programm kollu li hemm imħejji dal-għodu li se jara it-tmiem tal-Presidenza ta' George Vella l-10 President tar-Repubblika sabiex imbagħad nassistu għal ħatra tal-11 il-President Miriam Spiteri De Bono. Fil-fatt se nkunu qed naraw dal-għodu l-ħruġ tal-President George Vella mill-Palazz ta' San Anton propju fil-fatt anke l-aħħar darba għaliex li se tkun l-aħħar darba li se naraw ħireġ minn hemmhekk se jsellem lill-istaff tiegħu se nkunu qed naqdu wkoll ma' ammont ta' kollegi illi se jwaslunna l-atmosfera minn hemmhekk se nassistu għal triq tal-President George Vella mill-Palazz ta' San Anton lejn il-Belt Valletta. Se naraw ukoll lill-President Miriam Spiteri De Bono ħirġa mid-dar tagħha fejn se nitlaqa minn dawk kollha li hemm jistennewhom qatt ta' persuni mill-lokal. Hemm laqdiet kollha tal-lokal ukoll mistednin is-sindku tal-lokal u wkoll tfal tal-iskola tal-primarja mill-iskola ta' Birkirkara. Fil-fatt se naqdu mal-ewwel persuna għandna kollegament ma' Glenn Falzon. Glenn Falzon fil-fatt jinsab fil-Belt Valletta propju qudiem katedral ta' San Ġwan fejn se jkun qed titina l-atmosfera li hemm għaddej hemmhekk. Nistennew naqdu ma' Glenn Falzon. Glenn, grazzi ħafna tal-li qed mara dal-għodu. X'inhu għaddej bħalissa l-Belt Valletta? Ninsegwu il-programm speċjali li għandna bħala stazzjon nazzjonali. Fil-fatt, fl-aħħar kollegament il-pjazza tista' ngħid kienet vojta, però issa aktar kemm jgħaddi l-ħin iktar qegħdin ġabru in-nies f'Misraħ San George għaw żona apposta maħsuba sabiex il-pubbliku ikun jista' jiltaqa' hawnhekk mal-President elett in-Nutar Miriam Spiteri De Bono illi ħatkun hawnhekk għal ħabta tal-10 ta' dolodu biex imbagħad tibqa' dieħla fil-konkatedral għall-Qudiesa solenni li hija prassi normali illi jkun hemm din it-tip ta' qudiesa ovvjament bħala punt importanti fil-ħatra tal-President il-ġdid. U fil-fatt apparti iż-żoni li hawn armati apposta n-nies hawn ukoll screen kbir f'Misraħ San George fejn in-nies preżenti ħajkunu jistgħu jsegwu b'mod dirett x'qiegħed jiġri fil-qudiesa solenni. U mbagħad ovvjament wara l-qudiesa solenni stennija għal mixja tal-President elett flimkien ma' żewġa in-Nutar Anthony
Spiteri de Bono u anki Rabata illi hemmhekk ħadd tkun tagħmel mixja tul triq ir-Repubblika sabiex tiltaqa' man-nies u diġà hemm ukoll il-ħadit armat mal-ġnub ta' triq ir-Repubblika sabiex in-nies ikunu jistgħu jsellmula u jkellmuha u anki titkellem man-nies. Mbagħad minn hemmhekk tibqa' sejra lejn il-Palazz ta' Gramastru fejn jintlaħaq il-qofol biex ngħidu hekk tal-jum importanti illum għall-pajjiż fejn ħadd jieħu l-ġurament tal-ħatra fejn hemmhekk malli tieħu l-ġurament hija ssir il-President tar-Repubblika. U hemmhekk hemm stennija wkoll għad-diskors illi ħadd tagħmel in-Nutar Spiteri de Bono minħabba l-fatt illi dan ħajkun indikazzjoni ta' fejn ħadd jieħu il-presidenza tagħha matul daw il-5 snin li ġejjin. U wara ħassellem lill-pubbliku illi wkoll ħajkun miġbur f'Misraħ San George mill-gallerija prinċipali tal-Palazz tal-Gramastru. Intemm hawnhekk il-kollegament jiena Glenn Falzon minn Misraħ San Juan fil-Belt Valletta. Grazzi ħafna lilek Glenn ta' dak il-kollegament dettaljat. Dak kien il-kollega Glenn Falzon li bħalissa jinsab fil-Belt Valletta rajna wkoll ta' persuni diħlin jieħdu posthom fil-Konkatedral ta' San Juan għall-Qudiesa li se tkun ikkonċelebrata l-Monsignor Arċisqof Charles Scicluna. Fil-fatt, apparti Glenn Falzon li se jkun assenjat il-Belt Valletta llum għandna wkoll lil-Antonja Mikallef il-kollega mill-Kamra tal-Aħbarijiet li tinsab ġewwa Birkirkara quddiem id-dar tal-President elett Miriam Spiteri de Bono se naqdu sa wkoll f'kollegament dirett magħha biex naraw ftit l-atmosfera illi hemm għaddejja bħalissa f'Birkirkara. Antonja, bħalissa x'inhu għaddejja hemmhekk? Insellimlek Massimo u li telespettaturi kollha ta' Television Malta edha fuq l-adba ta' residenza tal-President elett Miriam Spiteri de Bono. Ilna hawnhekk ftit tal-ħin iltqajna mal-ġirien tagħha tawna wkoll xi kummenti kulħadd jiddeskrivija bħala persuna vela umli ta' integrità u jixtiequla kull suċċess fil-kariga li se tkun qed tokkupa f'dawn il-5 snin li ġejjin. Hawnhekk ukoll kienu mistiedna tfal mill-iskola primarja ta' Birkirkara kif ukoll rappreżentanti ta' diversi għaqdiet mhux governattivi kalkariżi li qegħdin hawn biex propju minn hawn ftit tal-ħin ieħor malli il-President elett Miriam Spiteri de Bono toħroġ mir-residenza tagħha iselmula minn hawnhekk ukoll qabel tibda l-vjaġġ tagħha lejn il-belt. Aktar kmini aħna kellimna wkoll il-żewġa lil Anthony Spiteri li huwa notar ukoll għax dawn tajjeb ngħidu huma familja ta' notara. Għandhom 3 ulied Anthony u Miriam Spiteri de Bono li huma Elena, George u Marie Christine. Ta' min jgħid li George u notar ukoll. Il-President elett hija wkoll għandha wkoll 4 neputijiet. 2 iddeskrivewhom bħala kbar għax kif qedtilkom aktar qabel kellimna wkoll il-żewġa li jisimhom Alexandra ta' 14-il sena u Paul ta' 12-il sena u żewġ neputijiet żgħar li huma Pippa ta' 7 snin u Beppe ta' 5 snin. L-atmosfera hawnhekk hija waħda pjuttost kif tistgħu taraw mill-filmati tajba, kulħadd qed jistenna lill-President elett toħroġ mir-residenza tagħha sabiex tibda il-vjaġġ tagħha lejn il-belt. Aw kif qedtilkom xi tfal tal-iskola kif ukoll membri, rappreżentanti ta' qdiet mhux governattivi kalkariżi li wkoll qegħdin nistennew biex minn ħina l-ieħor bħalissa id-9 daqs bejn 10 minuti u 20 minuta oħra naraw lill-President elett ħirġa mir-residenza tagħha u naraw kif se tkun qed issellem lin-nies li nġabru hawnhekk biex iselmuna minn ġab il-fjuri bil-bnadar ta' Malta fidejh. Dak kollox għalissa nkun nista' ngħaddilkom il-kumment u anke fuq il-kumment li se tkun qed tagħtina propju hawnhekk mal-ħruġ tagħha mir-residenza kunu nistgħu inxandruh ukoll live ftit aktar tard il-qudiem. Antonja Mikallef minn Birkirkara. Grazzi ħafna lill-kollega Antonja Mikallef illi naqdet magħna f'dak il-kollegament mek minn Birkirkara fejn tatna wkoll toma tal-attività li għaddejja dal-għodu f'barra dar ta' Miriam Spiteri de Bono. Fakkar ukoll li magħna barra mill-istudio għandna l-kollega Albert Gawci Cunningham li bħalissa jgħid fil-palazz ta' San Anton
illi bħalissa wkoll jidher li qed jintervista lill-President ta' Malta, George Vella, tieħodlu l-aħħar kummenti li ma' kummenti se jkunu tixxandrhomkom aktar tard matul din ix-xandira. Fil-fatt issa iżda qabel il-kollega Ruta Majra tintroduċi l-ewwel panel tagħna tal-lum ta' din ix-xandira se jkunu qed ngħaddu għal feature imħejjem il-Kamra tal-Aħbarijiet dwar l-isfidi dwar l-aħħar 5 snin tal-presidenza tal-President Dr. George Vella. Nsegwu. Vella, presidenza ta' sfumaturi li ftit qatt setgħu jimmaġinaw li se jkollha kienet presidenza li elevat il-kariga, presidenza aktar preżenti fil-limiti kostituzzjonali tagħha f'materji politiċi, presidenza li kienet man-nies fi triq meta l-mument kien jirrikjedi u li s-sakret ġewwa maqtuha mill-poplu meta l-mument hekk kien jitlob. L-akbar sfida tal-President Vella la kienet kontroversja u lanqas politika imma l-fatt li bħal kumplament tal-Maltin u l-Awċin George Vella u martu kellhom jinqaflu ġewwa mingħajr kuntatti, djarju prattikament żvujtat minn appuntamenti ta' kuntatt man-nies. Għadda ftit żmien imma ħafna donnom diġà nsew l-effetti straordinarji tal-pandemija li konna qed ngħixu, it-terrur mill-kuntatt uman, il-biża', il-presidenza għexet dawn il-mumenti magħna mhux biss fil-kariga imma wkoll bħala bnedmin u bħala familja. Il-President Vella iżda kellu għadmi tiebsa fl-2019 il-klima politika fil-pajjiż raset sew u l-biża' qalu stess pubblikament kienet li s-sitwazzjoni bil-protesti u l-kontroprotesti teskala f'reazzjoni violenti. Huwa esperjenza r-riżenja tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat 2 u nofs wara l-mandat li jingħata żvilupp politiku li ftit setgħu jimmaġinaw li se jseħħ. Fuq Radio Malta s-sibt li għadda, il-President Vella qal li saħansitra kien hemm inħeġġu biex ineħħi lill-Prim Ministru u appelli li huwa irreżista. Sfida oħra l-Vella ippreżentat ruħha meta n-numru ta' deputati tal-oppożizzjoni ġabru firem u ddikjaraw l-eks kap tal-oppożizzjoni Adrian Delija m'għandux l-appoġġ tal-maġġoranza tal-grupp parlamentari u allura kellu jażel kap tal-oppożizzjoni ġdid. Wara diversi ġimgħat il-President Vella iddikjara li huwa l-partit u mhux hu li jridu jiddeċiedu l-futur ta' mexxej politiku kif fil-fatt ġara. Ma kinux deċiżjonijiet faċli, fil-fatt kienu deċiżjonijiet li ftit presidenzi kellhom u li l-ebda presidenza ma kellha f'suċċessjoni daqstant frekwenti. Il-President Vella taqbel jew le żamma l-prinċipji tiegħu dwar leġiżlazzjonijiet li magħhom ma qabilx u kien strumentali biex dawn inbidlu. Kien hemm min qabel u min le, min faħru u min maqdru, imma fl-aħħar mill-aħħar kien lejali lejn dak li jemmenu. Min raħ bħala aġent tal-bidla, min raħ bħala aġent ta' stabilità u min raħ bħala aġent tal-status quo. Il-Presidenza organizzatu laqqet f'pajjiżna il-laqgħa tal-Arajolos li ġabet flimkien numru ta' kapijiet ta' pajjiżi Ewropej. L-akbar suċċessu kisba tiegħu fissira hu stess ftit tal-jiem ilu biss. Tifel tal-ħaddiem, tabib tar-raħal, bidu sfond umli li tela tarġa fil-professjoni u fil-politika sakemm kien appuntat fl-ogħla kariga kostituzzjonali tar-Repubblika. Storja ħajja ta' kemm l-ostakli u l-preġudizzji soċjali ma jistgħu qatt jelbu ir-rieda u d-determinazzjoni ta' min irid iservi lill-poplu. Mela, dak kienet ħarsa b'dak is-servizz ta' Albert Gauci Cunningham dwar l-isfidi u dwar il-presidenza George Vella li qed tintemm propju f'dawn il-ħinijiet u fl-ewwel panel li se jkollna diskussjoni li se tiftaħ din ix-xandira maratona li se toħodna biex naraw il-kariga ta' President ġdid iktar tard minn hawn u daqs satej oħra fil-Palazz tal-Gran Mastru il-11 il-President, il-kariga, ċerimonja tal-kariga tal-11 il-President tal-Repubblika ta' Malta. Se nibdew imma il-programm bħarsa lejn il-presidenza illi qed tintemm, il-presidenza George Vella. Miegħi fl-studios nilqa' bi pjaċir lil Mario Thomas Vassallo u anke persuna oħra li ħadmet ħafna fil-qrib mal-President George Vella, Claire Mikallef Pule. Mario, insellem lilek. Smajna l-Albert Gauci Cunningham ifissrilna l-isfidi tal-presidenza Vella. Naturalment kienet presidenza illi ħadd qatt ma basar illi se ġibna wiċċ imwiċċ mal-pjaga per eżempju dinjija tal-COVID-19 sentejn infila illi b'xi mod qatet il-President anke minn man-nies.
Imma din il-presidenza li kellha sfidi oħra, anke sfidi politiċi li mismaħħom il-President Vella, kif tħares lejanti, issa li qed tintemm? Mela nsellem lilek u l-telespettaturi kollha u koll l-tim ta' ġurnalisti li għandkom l-lum ġurnata spettakolari ta' xogħol u anka ħafna ħaddiema tal-PBS li ma jidrux imma li kieku aħna maħniex qegħdin hawnhekk kieku mhux qegħdin hawn huma. Ħafna nies li niltaqa' magħhom għandhom idea żbaljata jew inkella żlugata ta' x'inhu l-President ta' Malta. Ħafna jaħsbu li hija kariga ċeremonjera biss. Jiġifieri m'għandux poteri eżekuttivi u allura qed hemmhekk biex jaqta' żigarelli jew inkella m'għandux poteri eżekuttivi. M'għandux, però poter eżekuttiv m'għandux, imma għandu poter morali. Da bħal l-uffiċċju tal-Ombudsman jew l-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali tal-Awditur Ġenerali. Għaliex? Għaliex dawna jieħdu deċiżjonijiet, jiskrutinjaw lill-Gvern, però m'għandhomx is-saħħa leġislattiva jew is-saħħa eżekuttiva li jesegwixxu dak li ddeċidew imma għandhom saħħa morali, inkluż ukoll l-uffiċċju tal-President. Fil-fatt, aħna x'isir minn wara l-kwinti ma nkunux nafu x'ma jkunx hemm il-ġurnalisti jew il-kameras tat-television. Imma min jaf il-President kemm ikollu kolloki, kemm ikollu diskussjonijiet fejn jagħti parir jew inkella jieħu parir, inkluż ukoll mill-partiti politiċi, mis-soċjetà ċivili, mill-istituzzjonijiet tal-pajjiż. Oliver Frigieri jgħid illi aħna pajjiż żgħir imma sħiħ. Ġifieri tikkomparana ma' ħafna pajjiżi oħra, aħna l-iżgħar fost l-iżgħar, però il-fatt li għandna l-President, allura l-kap tal-Istat, dak il-kap tal-Istat jagħti wiċċ, jagħti persuna lil xi ħadd li jirrappreżentana bħala stat sħiħ. U f'pajjiż li huwa polarizzat, f'pajjiż fejn kollox huwa maqsum fit-tnejn, f'pajjiż fejn kollox huwa timbrat jekk hux aħmar jew blu, jekk hux magħna jew kontra tagħna, għandna bżonn niċċelebraw mumenti bħal tal-lum u l-uffiċċju tal-President fejn tissimbolizza l-għaqda nazzjonali. Niġi lura aktar miegħek anke nitkellmu dwar il-ħatra biż-żewġ terzi tal-Parlament, l-ewwel darba li saret biex se tinħatar Miriam Spiteri De Bono, imma se nitratta issa l-aspett soċjali tal-President George Vella li Claire Mikallef Pule żgur illi tista' tina ħarsa dettaljata lejha. Int li ħdimt miegħu, anke ħdimt miegħu viżavi il-vulnerabbli, in-nies morda, in-nies b'mar terminali illi rikorrew anke għal Fondazzjoni Malta Community Chest Fund Foundation għall-għajnuna. X'wiċċ uman għandu George Vella? Il-President George Vella niftakar fil-bidu eżatt qabel ma bdiet il-presidenza li għadha tispiċċa llum. Kellna laqa kordjali u niftakarni nitkellem miegħu ngħidlu nispjegalu il-ħidma tal-Community Chest Fund għalkemm kien jaf imma mhux b'ħafna dettall. U jiena kont qedlu l-inkwiet li jkollhom il-pazjenti meta jkun hemm bdil ta' President li b'xi mod jinkwetaw li l-għajnuna li jkunu qegħdin jieħdu speċjalment il-kimoterapija speċjalizzata li b'xi mod ħatieqaf jew tiġi interrotta. U niftakar l-ewwel ħaġa li kien qalli serħilhom moħħhom li l-għajnuna ħatibqa' hemm u ġifieri mhux se tieqaf u ħanibqgħu ngħinuhom. Naturalment il-President billi hu tabib kellu background qawwi tal-aspett soċjali, tabib tal-familja, xi kultant jispiċċa qisu social worker għax jiltaqa' mhux biss mas-sitwazzjonijiet mediċi imma anke il-formazzjoni tal-familja kif tkun u d-dinamika tas-sitwazzjoni ta' dak li jkun. Jiġifieri hu kien ewer ħafna ta' il-familji minn xi xibatu, il-faqar xi ġib, il-mart ta' saħħa mentali, kemm iġib stigma, kien diġà jaf eżatt x'irid isir, allura mbagħad ix-xogħol tal-Community Chest Fund kien naturali ħafna li da kemm hu u kemm is-Sinjura Vella li ħadmet ħafna wkoll fih dan il-Community Chest Fund. U mbagħad ikun hemm il-mumenti meta nibdew niltaqgħu man-nies.
U hemmhekk il-President li għal ħafna nies forsi jgħidulek riservat anka jiena fil-bidu li jisirt nafu kont inħoss ċertu seduzzjoni minnu għax huwa persuna di karattru huwa riservat. Però mal-pazjent il-President ikun persuna ġifieri li jitihom il-ħin, jismagħhom, jistaqsi, jara x'inhi s-sitwazzjoni kif ġiet dik is-sitwazzjoni, jitihom ħafna kuraġġ, jispjegalhom. Niftakar darba konna l-Ingilterra u morna naraw pazjent u kien marit ħafna u l-mara tiegħu bdiet qisha tużaħ lill-President li qiegħed fis-sodda u mhux qed jiċċaqlaq. U niftakar beda jispjegalu il-President kemm importanti li jimxi ftit ħalli jagħmel ċirkolazzjoni u l-muskoli ma jiddajfux. Jiġifieri hemmhekk tara l-aspett uman tal-President George Vella. Nerġa' fuqek, Mario, inti anke ktibt kapitlu f'pubblikazzjoni li ħarġet propju dan l-aħħar dwar il-President George Vella, l-President li għandu ħafna xi jgħid. Skont int x'qal? Di interessanti għaliex kif qed tgħid Claire, il-President bħala persuna bniedem riservat. Iġiblek ċertu sudizzjoni. Kelma jaf jażilha, però fl-istess ħin huwa bniedem li għandu ħafna xi jgħid. Il-President tkellem ħafna, kellem kemm il-darba, mhux biss fid-diskorsi ta' 13 ta' Diċembru ta' Jum ir-Repubblika, imma tkellem u pronunzja ruħu fuq ħafna affarijiet, kemm fuq materji ta' leġiżlazzjoni fil-Parlament bħal tal-IVF jew inkella l-introduzzjoni ta' xi forma ta' abort f'Malta. Imma mhux biss fuq każijiet ta' kriżi jew inkella ta' issues morali, imma anke wkoll fuq issues politiċi. Id-del tal-qtil ta' Defni Caruana Galizja baqa' jivvjaġġa anke matul il-presidenza tiegħu kemm il-darba stqar u issa kontra dik li hu sejħilha klikka li dak iż-żmien kienet ħakmet il-pajjiż dak iż-żmien. U wkoll tkellem ukoll kemm il-darba dwar realtà li bdiet tinħass ħafna fi żmienu. Jiġifieri it-tkabbir tal-popolazzjoni. Jiġifieri illum il-popolazzjoni ta' Malta żdiedet 120,000 ruħ u allura kemm il-darba tkellem dwar l-inqisu lil barranin fostna bid-dinjità u issa kontra l-esploitazzjoni, u issa kontra il-hate speech, il-diskors li jweġġa sentimenti ta' razzizmu. U allura għalhekk il-rwol tal-President anka kif uritni ħafna mis-sistema kostituzzjonali Ingliża. Eżattament, ħammorru għal-kollega tagħna Massimo Aksisa dritt lejn Birkirkara. Iva fil-fatt kif qed taraw anke fuq l-iskreens tagħkom bħalissa għandna magħna l-kollega Antonja Mikallef u l-ewwel kummenti tal-President elett Mirjam Spiteri De Bono. Antonja fidejk. Nirringrazzjakom anke tax-xogħol li qed tagħmlu. Qed ħafna nies li qegħdin jitħabtu bija. U se ikolli bżonn l-għajnuna ta' kulħadd biex naslu. Nirringrazzjakom minn qalbi. Grazzi ħafna. Thank you. Grazzi. Dawk għadna kif rajna l-ewwel kummenti tal-President elett Mirjam Spiteri De Bono, kumment pjuttost qasir iżda li matulu qaltilna li hemm bżonn l-għajnuna ta' kulħadd sabiex anke isir ix-xogħol tal-Presidenza tagħha. Fil-fatt dawk issa minn hemmhekk il-kollega Antonja Mikallef se titkellem ukoll ma' ta' persuni hemmhekk li minn hemmhekk se timxi wkoll wara l-President elett Mirjam Spiteri De Bono lejn il-Belt Valli tkun qed waslinna flimkien mal-kollega Glenn Falzon li jinsab ukoll fil-Belt l-Atmosfera. U anke naraw ukoll partijiet mill-mixja tal-President elett lejn il-Katedral fejn minn hawn ftit tal-ħin se tkun qed issir il-quddiesa. Ma nafx nistgħux anke nieħdu kummenti minn fuq il-post tal-kollega Antonja Mikallef. Jidher li issa se nkunu qed nifokaw ukoll il-filmati tagħna fuq il-President elett. Għalhekk ngħaddu għan-naħa oħra tal-istudio fejn se nkomplu bil-diskussjoni flimkien mal-kollega Ruta Majra. Rut fidejk. Mela, jekk forsi anke reġija tkompli tagħti xi filmati minn Birkirkara, il-President elett tidħol fil-karozza tagħha u se tgħaddi minn triq San Giuseppe High Road
ħalli minn hemmhekk dik it-triq anke n-nies li jistgħu jarawha sejra bil-karozza tagħha tibqa' sejra lejn il-belt biex tasal l-ewwel il-konkatedral ta' San Juan imbagħad minn hemm tmur lejn il-Palazz tal-Gran Mastru fejn tiftaħ seduta parlamentari speċjali li matula tieħu l-ġurament tal-ħatra u anke tagħmel l-ewwel diskors tagħha bħala il-President tar-Repubblika ta' Malta. Aħna se nkomplu bid-diskussjoni, konna qed inkellmu lil Mario Thomas Vassallo l-aħħar ħaġa li qed li stil Ingliż. Fil-fatt anke l-Presidenza tagħna hija ffurmata fuq l-istil Ingliż tal-monarkija Ingliża li għandek il-Head of State, il-ċerimonjal li il-Head of State huwa il-kap tal-monarkija li huwa meqjus bħala l-ogħla ambaxxatur tal-pajjiż. Wiċċ Malta barra minn Malta dejjem ikun il-President tal-Repubblika. Sewa ħafna qed tajt, però rrid nirrimarka wkoll l-ewwel kommenti tal-għodwa tal-President il-ġdid li għandi bżonnkom. Il-kariga għandi bżonnkom għaliex tidher li fil-waqt li llum hija ġurnata ta' ferħ u ċelebrazzjoni, però fl-istess ħin jidher fija wkoll qed tħoss il-peace illi ġib kariga fil-ħajja pubblika. U in parentesi, il-peace huwa wkoll għaliex ma ninsewx hija l-ewwel President illi hija maħtura biż-żewġ terzi tal-Parlament. Iva, kien hemm bżonn qbil bejn gvern u oppożizzjoni biex il-peace u ikbar. Hawnhekk irrid ngħid illi ħlif ċirkustanzi każijiet singolari, però għalkemm ma kienx hemm dik it-talba li jkun hemm żewġ terzi qbil, però fil-karigi tal-President li ġew qabel kważi dejjem kien hemm qbil sħiħ fil-Parlament. Però din id-darba kif qed tajjeb inti bil-Kostituzzjoni jrid iż-żewġ terzi. Eżattament, ħanaraw ukoll qed insemmu il-President George Vella, se mmorru għan-naħa l-oħra tal-istudio, Massimo fidejk. Iva Ruth, grazzi. Kif għednilkom anka qabel il-kollega Albert Gauci Cunningham jinsab stazzjonat fil-Palazz tal-President f'San Anton. Fil-fatt, ftit tal-ħinilu, kif anke għednilkom fil-Buda Xandira, Albert Gauci Cunningham ħa l-ewwel kummenti tal-President George Vella, naħseb nistgħu nsegwhom issa. Dr. Vella, l-lum ta' tislima dik li tista' sejjaħ it-tieni familja tiegħek għal dawn l-aħħar 5 snin. X'inhu huma l-emozzjonijiet li qegħdin tħossu? L-ewwel emozzjoni hija ovvjament sens ta' tistrieħ. Fis-sens li tajt ħanisbaħ issa nibda mhux biħsibijiet u bit-tewdin ta' kuljum li tkun matul 5 snin tkun drajthom. Però fl-istess ħin ukoll ovvjament ħanimmissja l dawn l-istaff kollu li kif għattajjeb inti siru familja li xkull daħla u ħarġa titkellem magħhom, tiċċajta magħhom, taqsam magħhom l-ħsibijiet u anke tgawdi r-rispett tagħhom kif gawdejna dal-5 snin. Sinjura Vella, intu diħla smajtek tgħid illum din l-iktar biċċa diffiċli. L-iktar ħaġibsa. Għasin sellem il-ħbib tal-qalb tiegħi. Għext 5 snin magħhom. Dejjem trattawni tajjeb u jiena kelli rispett kbir lehom. Ma nistajt ċejt iktar. Dak fil-fatt kienu l-ewwel kummenti fl-aħħar jum tal-presidenza tiegħu tal-President George Vella tas-Sinjura Miriam Vella ħadhom minn hemmhekk Albert Gauci Cunningham. Fil-fatt kif anke segwejna qabel rajna t-tluq tal-President elett Miriam Spiteri de Bono minn ġewwa Birger Kara minn ġewwa residenza tagħha fejn kellha ammont kbir ta' persuni illi sabiex jiltaqgħu magħha hemmhekk fl-ewwel jum tagħha fil-ħatra tal-President. Se naraw fil-fatt titluq tal-President minn Birger Kara se nkunu qed inxandru il-filmati. Smajna wkoll lill-kollega Antonja Mikallef hemmhekk f'kollegamenti diretti fejn waslitilna l-atmosfera li kien hemm hemmhekk ġewwa Birger Kara. Fil-fatt qed nerġgħu nsegwu dawn il-filmati issa hawnhekk dik hija l-President elett libsa bil-libsa sewda. Tilqa mid-dar tagħha dieħla fil-vettura tagħha fejn minn hemmhekk akkumpanjata minn motorcade
organizzata anke mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru hemmhekk għaliex tajjeb li ngħidu wkoll li anke kif ġie elenkat qabel illi l-organizzazzjoni tal-ġurnata llum saret mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru iżda l-istedinijiet ukoll ta' dan il-jum l-organizzazzjoni ħarġu ukoll mill-Uffiċċju tal-Speaker. Dawn huma filmati li nġibdu mill-Kamra Persons tagħna li jinsabu bħalissa qed iċandru b'mod dirett minn Birkirkara. Hemmhekk rajna anke filmati kif għedna tal-President elett titlaq mid-dar tagħha milquha minn ammont kbir ta' persuni li kienu ħerqana sabiex jagħtuha l-merħba tagħhom. Se nkunu qed insegwu rawn ftit il-ħin ieħor l-ewwel kumment tal-President George Vella. Se ntukom il-kumment sieħ tal-President Vella u l-Sinjura tiegħu Miriam Vella fl-aħħar jum tagħhom ġewwa San Antona. Se nistgħu nsegwu sa l-kumment tal-President Vella. Dr. Vella, l-lum ta' tislima dik li tista' sejjaħ it-tieni familja tiegħek għal dawn l-aħħar 5 snin. X'inhuma l-emozzjonijiet li qegħdin tħossu? L-ewwel emozzjoni ovvjament sens ta' tistrieħ. Fis-sens li tajt ħanisbaħ issa nibda mhux bl-ħsibijiet u bit-tewdin ta' kuljum li tkun matul 5 snin tkun drajthom. Però fl-istess jien ukoll ovvjament ħanimmissja l dawn l-istaff kollu li kif għattajjeb inti siru familja li xkull daħla u ħarġa titkellem magħhom, tiċċajta magħhom, taqsam magħhom ħsibijiet u anke tgawdi r-rispett tagħhom kif gawdejna dal-5 snin. Sinjura Vella, intu diħla smajtek tgħid illum din l-iktar biċċa diffiċli. L-iktar ħaġa jibsa. Għasin sellem il-ħbib tal-qalb tiegħi. Għext 5 snin magħhom. Dejjem ittrattawni tajjeb u jiena kelli rispett kbir lehom. Ma nistax ċejt iktar. Dak kien fil-fatt il-kumment tal-President tar-Repubblika George Vella li kemm segwenjeh. Il-kumment ukoll tas-Sinjura tiegħu li qalet li ringrazzjaw fil-fatt il-ħaddiema ta' xogħol tagħhom u kif qed naraw anke fil-filmati qed jieħu bidejn l-istaff li servew taħt il-presidenza tiegħu f'dawn l-aħħar 5 snin. Dawk huma wkoll is-soldati li jdekamp ukoll. Issa se ngħaddu għal ħankomplu fil-fatt id-diskussjoni fin-naħa l-oħra tal-istudju fil-waqt li nżommu anke dawn il-filmati għaddejjin. Ruth fidejk. Xtaqt nibda bi Claire. Claire, qed nara għajnejk idemmu u inti għext magħha dil-presidenza Vella u mill-emozzjonijiet tiegħek tidher illi kont fil-qrib tal-presidenza Vella, tal-koppja Vella. Hawnhekk qed naraw isellem l-istaff illi għexu magħhom fir-residenza uffiċjali tal-Palazz San Anton, tajjeb li ngħidu li hemmhekk hija r-residenza uffiċjali minn fejn illum tintemm presidenza u tibda oħra. Qed naraw il-President tar-Repubblika George Vella isellem għall-aħħar darba lill-istaff fil-Palazz ta' San Anton u minn hawn ftit ta' sigħat oħra kmieni wara nofsinhar naraw President ġdid illi l-istaff jilqa lill-President il-ġdid tar-Repubblika ta' Malta. Claire, esperjenza partikolari tal-koppja Vella li mistitlek qalbek veru. Hemm ħafna esperjenzi, però waħda mill-iktar li niftakar ġifieri li nibqa' inżomm bħala memorja speċjali, niftakar konna l-Ingilterra u konna qed naraw il-pazjenti u konna fl-appartamenti ta' Puttinu u fil-common room kien hemm il-pazjenti kollha miġburin, kien ftit qabel il-COVID dan. U naf li kien hemm koppja b'tifel ta' xi 3 snin u nofs kienu ilhom hemmhekk 9 xhur. U xtaqu ħafna li jiltaqgħu mal-President, però t-tifel kienet jieħu trattament u ma setgħux jieħduh fejn jkun hemm ħafna nies. U jiena saqsejthom qedhom trid nara jekk jistgħux niġu aħna narawkom fuq
U saqsejt il-President u mal-ewwel qalliva jamurru narawhom għalli. U morna il-President u jiena u dħalna f'dal-appartament u tara dal-ġimil ta' tifel jifraħ, jiġri ma' kullimkien, jorħi t-tojs il-President u tara dat-tifel marit viżibilment tara li għaddej mill-kura. U dan insomma dat-tifel beda jħares lej il-President u minnhom qallu allura inti President. U bdejna nitqu aħna, ġifieri beda jifliħ minn rasu sa saqajh lill-President. U l-President b'dik il-ħelwa qallu hekk jgħidu li jien. Insomma, mbagħad il-mama tiegħu bdiet tispjegalna li dana kienet taħabbat ħafna biex jiekol billi kien marit u kienet qisha tirrikattaħ u tgħidlu jekk ma tikolx ma jiġix jarak il-President għalhekk ridet li narawh insomma. U insomma dnilhom baj ħriġna kif ħriġna minn il-bib il-President beda jibki. U hemmhekk tara jiena li naħdem mal-pazjenti u li xogħli huwa kontinwament tara ħafna dbatija. Hemmhekk tara il-ġenwinità ta' George Vella, l-umanità li beka u għalli skużani għalli ma ta' tfal li tara dal-mart fuq it-tfal għalli kattiva wisq. Dik hija xi ħaġa speċjali għalija. Il-Presidenza Vella għaddiet minn dak li esperjenzat id-dinja kollha il-pjaga globali tal-pandemija l-COVID-19. Kif huwhom dawk iż-żminijiet maqtu għajn mill-kuntatt pubbliku. Naf pereżempju xi ħadd qalli li l-President Vella xorta żamm kuntatt anke mal-anzjani, anke man-nies morda żamm kuntatt permezz tat-telefon ikellimhom bil-komunikazzjoni li seta' jkellimhom. Kif esperjenzajtuha? Naturalment kienet xi ħaġa li qatt ma esperjenzajna bħala, rajna ħafna solitudni, ħafna pazjenti li laqqas kellhom il-tal-familja jistgħu jmorru jarawhom minħabba restrizzjonijiet, speċjalment fil-bidu tal-pandemija. Il-President xorta żammu kuntatt anke Sinjura Vella, konna ngħidulhom pereżempju isma' nagħtu telefonata għal dal-pazjent u iċemplulhom ikellmuhom anke magħna, ġifieri, is-servizz tagħna min-naħa tal-Community Chest Fund ma waqafx baqa' għaddej, naturalment imma kien slow ħafna għax in-nies kienu attent ħafna. Però b'xi mod jew ieħor jiġifieri anke l-laqgħat il-bordijiet fih dan il-Community Chest Fund li jara talbiet xorta baqgħu għaddejjin, dejna nagħmluhom online sakemm drajna kienu naqra strambi imma xorta ġifieri it-talbiet xorta baqgħu diħlin u xorta bqajna nagħtu r-risposti. Fil-fatt waqt li qed inkellmu qed naraw il-filmati tal-koppja George u Miriam Vella, il-President ta' Malta, George Vella, li għadu qed jieħu bidejn kull persuna illi ħadmet miegħu fil-palazz f'daw l-aħħar 5 snin illi qed jintemmu issa, propju f'daw il-ħinijiet se jintemmu. Mario, ħandaħħallilek nerġa' fid-diskussjoni il-legat tal-President Vella fuq Malta Repubblika, x'se jkun? Mela, l-ewwel ħaġa stejjer bħalma kienet qed issemmi Claire, semmit waħda tnejn imma min jaf kemm kien hemm. U trid tara allura anka l-element uman tal-presidenza. Jiena qiegħed hawnhekk iktar mill-lat istituzzjonali. U irrid ngħid ukoll illi lill-President George Vella jiena intervistajtu darbtejn żgur fuq ir-radju tal-Università issib filgħodu. U irrid ngħid illi hemm xi ħaġa illi hu xtaq li jimxi ħafna iktar fija, imma effettivament ma ħaditx il-korsa illi u daħal għalija. Fil-fatt dal-President daħal bi grinta b'aġenda tat-tibdil fil-Kostituzzjoni. Il-konvenzjoni. Il-famuża konvenzjoni għal bidla fil-Kostituzzjoni. Issa, ma jfissirx li ftul dawn l-aħħar 5 snin tul il-ħatra tiegħu bidlet fil-Kostituzzjoni ma kienx hemm għaliex kien hemm diskussjonijiet fil-Parlament li waslu għal bidliet Fosthom l-emenda dik li qed li inti. ta' 2/3 biex il-President tar-Repubblika jinħatar bl-approvazzjoni nistgħu ngħidu ta' żewġ naħat tal-Kamra u vot ta' żewġ terzi. Daqshekk imma l-intenzjoni oriġinali ma kienx li jsir dan il-bidliet ftit lemmu law, imma jsir programm sħiħ ta' diskussjoni nazzjonali dik li inti semmejta
il-konvenzjoni tal-Kostituzzjoni u l-President Vella qalli illi bħala uffiċċju tal-President huma speċjalment anka matul il-Covid u anka qabel huma ħadmu biex dil-konvenzjoni tkun komposta, il-proċeduri tagħha, il-mod ta' kif se timxi u quote unquote kollox kien lest qalli, però mbagħad ġiet li mniefaħ Covid u sfortunatament il-Covid għaddit ukoll u s-sajila li għaddiet, però jdonnu li l-prioritajiet ta' min imexxi il-pajjiż inbidlu. U allura dil-konvenzjoni baqgħet qatt marat id-dawl u dak ix-xogħol kollu li sar ta' spjega għaliex għax isu ma kienx hemm bil bejn iż-żewġ naħat. Fuq min se jmexxija pereżempju. Il-konvenzjoni hawnhekk ħanerġgħu nagħmlu pawsa żgħira, però ħammorru n-naħa l-oħra tal-istudju. Massimo Aksisa. Grazzi, Ruth. Se nkunu issa minn hawnhekk minn Gwardamanġa se mmorru għal Palazza San Anton. Fil-fatt għandilkom filmati diretti tal-President George Vella jiltaqa' jsellem mal-aħħar darba lill-istaff tiegħu fil-Palazz ta' San Anton. Iżda minn ġewwa l-palazz se noħorġu barra fejn hemm il-kollega Albert Gawci Cunningham jidher li minn hawn ftit tal-ħin se nkun qed ninaqdu miegħu sabiex jgħidilna issa x'se jkun qed jiġri minn hawnhekk il qudiem lejn il-Belt Valletta. Massimo hawnhekk minn San Anton nixtieq nibda billi ngħid li l-emozzjonijiet kienu bosta hawnhekk huwa ħireġ Dr. Vella għall-aħħar darba, nies li kienu mbikmin, nies li fl-aħħar mill-aħħar kienu parti mill-familja tal-President Vella. L-emozzjonijiet kienu kbar u wieħed irid ikun preżenti biex jarhom u jesperjenzhom. Minn hawnhekk issa Dr. Vella għalhekk se jkun qed jitlaq mill-palazz sabiex ovvjament jibda il-proċess għal-ħatra tal-11 il-President tar-Repubblika Miriam Spiteri de Bono. Aħna nerġgħu nkunu hawnhekk din id-darba b'differenza. Issa kif rajna l-10 President ħireġ u allura it-tmiem ta' din il-Presidenza u iktar tard kmieni war nofsinhar naraw li l-President il-ġdida Miriam Spiteri de Bono dieħla hawnhekk u allura din tissimbolizza il-bidu tal-11 il-Presidenza tar-Repubblika. Jiena m'għandi xejn aktar xi nżid għalissa iżda kif qedtilkom iktar tard nerġgħu nkunu hawnhekk sabiex naraw il-President Spiteri de Bono tilqa lill-familja tagħha, t-tieni familja tagħha għall-ewwel darba hawnhekk fil-Palazz San Anton. Grazzi ħafna lilek Albert, dak il-kollega Albert Gawci Cunningham dirett minn barra l-Palazz ta' San Anton. Ftit tal-ħin qabel Albert kienu kol ġewwa fejn ħalku l-aħħar kummenti tal-President Vella u tas-Sinjura Vella. Jekk importanti ċaġa ma' diskussjoni li smajna għaddejja hemmhekk smajna l-mistiedna tagħna Claire Mikalef Poljanka titkellem dwar l-emozzjoni tal-President Vella, l-emozzjoni forsi kien juri minn wara l-kwinti, ibraħ anke fil-programmi li kellna mod dirett fuq dan l-istazzjon. Rajna wkoll l-ex persuna li wkoll kien jaħdem fis-segretarjat tal-President Vella, Sandro Manġon, li rrakkontana stejjer personali tiegħu illi meta kien anke marat huwa stess kif ħaħsiebu anke l-President mill-aspett ukoll ta' tabib u ta' imgħallem tiegħu iżda li għalina trattaħ iktar ta' kollega milli ta' impjegat ta' segretarjat tiegħu. Minn barra l-President, minn barra l-Palazz ta' San Anton, skużawni, se mmorru issa lejn il-Belt Valletta quddiem il-Konkatedral ta' San Ġwan fil-fatt għandna lill-kollega Glenn Falzon. Glenn Falzon, bħalissa waslu ħafna mistiedna, suppost kulħadd jinsab f'postu qed nistennew il-wasla tal-President elett ukoll Miriam Spiteri de Bono, tal-Prim Ministru ta' Malta u tal-President attwali George Vella. Kif l-atmosfera hemmhekk? Tislima lilek Massimo u l-dawk li nisegwu il-programm speċjali fuq il-PBS. Fil-fatt ftit tal-minuti ilu għadhom kemm waslu il-qraba tan-nutar Miriam Spiteri de Bono, indikazzjoni li il-President elett dal-waqt tasal hawnhekk f'Misraħ San George biex ukoll issellem lin-nies li hawn hawnhekk
jistennewa fil-pjazza. Stajt ukoll ninnota diversi turisti li jistaqsu jieħdu ritratti, jitkellmu anke magħna n-nies tal-midja li qonna nisma' illum x'okkażjoniji. U ovvjament hawn ukoll in-nies Maltin illi jafuha il-poplu Malti u Awċi li ħajkollha wkoll l-opportunità illi qabel tidħol lejn il-konkatedral titkellem magħhom. Il-pjan huwa li għal-ħabta tal-10 ta' dalgħodu tibda l-qudiesa solenni fil-konkatedral u fil-fatt diġà waslu diversi persuni distinti fil-pajjiż fosthom membri parlamentari miż-żewġ naħat, wasalu wkoll il-Premjer Mħallef, waslu wkoll membri tal-ġudikatura u persuni oħrajn li għandhom ir-rwol importanti fil-pajjiż. U kif edna, issa nistennew li tasal hawnhekk in-notar Miriam Spiteri De Bono għadhom kemm waslu ftit tal-ħin ilu biss il-qraba tagħha u ovvjament issa nistennew il-wasla tagħha hawnhekk sabiex jingħata bidu għall-qudiesa solenni għall-ħabta tal-10 ta' dalgħodu. Jiena Glenn Falzon għal Television Malta minn Misraħ San Ġorġ. Grazzi għamek li Glenn Falzon li jinsab barra l-konkatedral ta' San Ġwan fil-fatt. Se nkunu issa qed insegwu anke iktar filmati matul din ix-xandira matul fejn il-presidenti se jkunu qegħdin teħlim minn Triq Repubblika lejn il-konkatedral sabiex isir il-konċelebrazzjoni tal-liturġija hemmhekk qabel il-President Miriam Spiteri De Bono tieħu l-ħatra tagħha. Fil-fatt se nkunu issa ngħaddu naħor tal-istudju fejn se nkomplu l-aħħar ftit ħin għal diskussjoni tagħna qabel ninaqdu mal-qudiesa fejn se jkollna kumentarju tal-kollega Mario Mikallef. Frut, fidejk. Mela ħankomplu hawnhekk bid-diskussjoni. Konna nitkellmu ma' Claire Mikallef Pule dwar il-ħidma anke vis-à-vis il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Din hija fondazzjoni importanti ħafna, Claire, u xekk huwa kemm huwa importanti il-presidenza, kull presidenza ta' Malta tkompli tagħti importanza lil din il-fondazzjoni. U x'inhu l-patroċinju tal-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund? Aħna naraw il-President jew is-Sinjura tiegħu jew il-President u r-raġel tagħha illi jkunu patruni ta' din il-fondazzjoni. X'inhi? Mela, il-Malta Community Chest Fund hija historically dejjem kienet taħt il-President min ikun. U fl-2015 l-MCCF saret fondazzjoni, ġifiri hija pratikament immexxija mill-chairman u board ta' amministraturi, però xorta taħt il-kappa tal-President. Il-Community Chest Fund hija organizzazzjoni importanti ħafna. Mela, nerġgħu nkomplu bid-diskussjoni minn hawn ftit momenti oħra. Hawnhekk bħalissa qed naraw il-President elett Miriam Spiteri De Bono li waslet quddiem il-konkatedral ta' San Ġwan u hemmhekk ukoll qed iddur biex tilqa' anke lill-folla sabiħa li nġabret f'dan il-misraħ storiku quddiem il-konkatedral ta' San Ġwan biex isellem lill-President elett qed narawha wkoll mar-raġel tagħha Anthony Spiteri De Bono daħlu wkoll ulieda u ulieda li se jkunu preżenti mal-koppja Spiteri De Bono waqt dan il-pontifikal li se jkun immexxi mill-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna li għalih jattendu l-ola dinjitarji tal-pajjiż u hemmhekk qed naraw il-koppja Spiteri De Bono tidħol biex tieħu posta fil-konkatedral ta' San Ġwan il-President elett illi minn hawn u ftit ieħor wara dan il-pontifikal tmur ukoll lejn il-Palazz tal-Grammastru fil-Belt fejn hemmhekk f'seduta speċjali tal-Parlament l-Speaker jiftaħ is-seduta fil-preżenza tal-membri parlamentari kollha biex il-President elett Spiteri De Bono tieħu l-ħatra bħala il-11 il-President tar-Repubblika ta' Malta. Konkatedral mill-isbaħ, konkatedral storiku li qed naraw il-filmati diretti bħalissa tiegħu, il-filmati minn cruise ta' Television Malta tal-PBS li qed iwaslulkom fidjarkom din ix-xandira diretta ta' dan il-pontifikal illi għandu jibda ftit wara l-10 irid jasal ukoll il-President ta' Malta George Vella u s-Sinjura Vella biex imbagħad iktar tard jibda dan il-pontifikal u wara imbagħad
tkompli il-mixja lejn il-palazz tal-Gran Mastru fil-Belt ftit passibot minn fejn jinsab il-konkatedral u hemmhekk kompli ċerimonja. Claire, konnet nitkellmu dwar il-Malta Community Chest Fund Foundation. Din il-fondazzjoni tant għal-qalb il-poplu u għaxi għal-qalb il-poplu għandha l-patroċinju tal-President ta' Malta. Ekku. Apparti minn hekk, hija għodda importanti li il-President ikun min ikun. Il-presidenza ta' George Vella kienet is-sitt presidenza li jiena ħdimt fiha. Kont se nsaqsik fil-fatt. Illum kombinazzjoni nagħlaq 30 sena jiena li bdejt naħdem. Il-wiċċ ukoll tal-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Imma il-Community Chest Fund hija għodda biex il-President iħoss il-polz tal-poplu. Aħna li naħdmu hemmhekk li kontinwament qed niltaqgħu ma' nies li għaddejjin minn ħafna dbatija ta' faqar, dbatija ta' traċedji, dbatija ta' mart, dbatija ta' nies li kellhom isifru għal ħafna xhur u joqogħdu barra minn Malta. Hemmhekk tara realtà li xkultant meta inti tingħalaq f'uffiċċju forsi ma tesperjenzajix. Il-Community Chest Fund taħt il-kappa tal-President huwa l-polz biex il-President ikun min ikun iħoss il-polz tal-poplu Malti wawċi u jara il-bżonnijiet x'inhu, għax il-bżonnijiet matul is-snin jinbidlu ħafna ukoll. Kif tinbidel il-mediċina, kif tinbidel il-kura, kif tinbidel il-benefiċċji li hemm u l-għajnuna li hemm għal persuni bi bżonnijiet speċjali, ġifieri hija xi ħaġa li żommok saqajk mal-art u dejjem tara ċertu realtà. Mill-aspett soċjali, Mario, il-President George Vella huwa l-ola ambasċatur ta' Malta barra minn Malta u dan seta' jagħmlu faċilità kbira li huwa bniedem illi l-arfin tiegħu għal dak li huwa affarijiet internazzjonali għall affarijiet barranin huwa wieħed kbir. Kemm huwa importanti li anke l-Presidenza tat importanza lill-affarijiet barranin, lill-affarijiet esteri minħabba anke li Malta hija parti minn dinja sħiħa. Irridu niftakru illi il-President Vella qabel daħal għal kariga tiegħu ta' presidenza kienu wkoll il-Ministru tal-Affarijiet Barranin u jerġa' aktar qabel fi żmien il-leġislatura ta' Alfred Sant 1996 barra l-affarijiet barranin kellu l-affarijiet ambjentali. Kellu l-ambjent. Kellu l-ambjent. U l-lum bil-bidla fil-klima, l-ambjent u l-qasam internazzjonali huma ħaġa waħda li xinti ma tistax issolvi il-problemi kbar li għandna fil-klima billi kull pajjiż jimxi għar-rasu ma trid abbozzi internazzjonali. U allura l-isfidi tal-Presidenza Vella ma kienx biss il-pandemija u l-issues politiċi kemm fuq il-kap tal-Oppożizzjoni kemm fuq il-Prim Ministru Malti ta' 3 snin ilu, imma wkoll dana il-terremot, dawna il-gwerer li għandna anka fil-qasam internazzjonali. U niftakru wkoll li fost laqdiet li aħna Malta parteċipi fija hija laqda tal-IASOS illi tiġbor fija il-presidenti non eżekuttivi ta' ħafna pajjiżi fl-Ewropa, bħal pereżempju president bħal tagħna huwa l-President tal-Irlanda, jew inkella l-President tal-Portugal, jew inkella l-President tal-Italja. Dawn huma kollha presidenti non eżekuttivi u li Malta laqqet din it-tlaqqija taħt il-presidenza ta' George Vella u wkoll kien mistieden meta l-laqgħat saru barra minn Malta biex jiddiskutu propju affarijiet internazzjonali. Però lura Malta kemm huwa sabiħ li tara l-konkatedral ta' San Ġwan b'dawk il-filmati li qed iġġibu bnies miż-żewġ partiti differenti rajna l-kap tal-Oppożizzjoni, mbagħad jidħol ukoll Prim Ministru, l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati. U l-poplu għandu bżonn sinjali bħal dawn, għax issa nerġgħu ninqasmu issa ġej elezzjoni oħra. Ġej l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew. Importanti ħafna. Importanti ħafna. Però nerġgħu nilbsu l-ġakketta ta' minu kontra tagħna u minu magħna. Però l-uffiċċju tal-President huwa l-uffiċċju li għadna flimkien bħala pajjiż bħala poplu wieħed. Mela, bħalissa il-filmati li tiwaslulkom f'Xandira Diretta
mill-Belt Valletta dan huwa l-Prim Ministru illi qed jasal qudiem il-Konkatedral jgħaddi minn Triq ir-Repubblika fil-fatt huma il-Prim Ministru u il-President ta' Malta li jaslu minn qudiem l-ewwel mill-Fontana ta' Tritoni jibqgħu sejrin minn Triq ir-Repubblika. Hawnhekk wasal ukoll il-Prim Ministru Robert Abela u Dottor Lidia Abela biex jidħlu għal dan il-pontifikal. Minn hawnhekk issa inħallu anke fidejn il-kollega Mario Mikallef biex ikompli bil-kumplament ta' din iċ-ċerimonja ta' dan issa il-pontifikal fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Mario Mikallef jagħtikom l-għodwa tajba. Il-programm uffiċjali tal-ġurament tal-ħatra tal-President tar-Repubblika se jibda biċ-ċelebrazzjoni ta' qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt. Dal-għodu ser tiġi ċċelebrata qudiesa għal Art Twelidna. Talba lill-Alla għal Malta biex il-pajjiż ikollu mexxejja għaqlin u ċittadini ta' ħajja ta' ġieħ li jwettqu kollox fl-għaqda tal-qlub u bil-ġustizzja biex artna tgawdi dejjem ir-risq it-tajjeb fis-sliem. F'Misraħ San Ġwan ikomplu jaslu il-mistednin distinti. Propju bħalissa il-Prim Ministru, l-Onorevoli Dr. Robert Abela, akkumpanjat minn martu, Dr. Lidia Abela. Fl-inaugurazzjoni ta' presidenza ġdida, naturalment f'post prominenti, il-President elett, in-Nutar Mirjam Spiteri Debono. Wara kollox, din hija l-festa tagħha. Il-pajjiż qiegħed jiċċelebra l-ħatra ta' President ġdid. Wara l-wasla tal-Prim Ministru, nistennew minn mument tal ieħor il-wasla tal-eċċellenza tiegħu il-President George Vella u s-Sinjura Miriam Vella li jinsabu fi triqithom lejn il-kapitali, il-Belt Valletta, mill-Palazz ta' Sant'Anton. Fi kważi 50 sena ta' Malta Repubblika, din ser tkun ir-raba' presidenza li bdiet l-okkażjoni tal-ġurament tal-ħatra b'qudiesa. Introduċija l-President Emeritu, Dr. George Abela, fl-2009, b'qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Għamlet l-istess il-President Emeritu Marie-Louise Colero Preca fl-2014, b'qudiesa dakinhar fid-Dar tal-Providenza. U l-istess sar 5 snin ilu. Mit-tabib George Vella li beda l-presidenza tiegħu qudiesa hawnhekk fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-Konkatedral li llum ukoll jinsab armata l-okkażjoni kemm mill-aspett ta' fjuri u art ieħor fil-Gallerija id-Damask biex tiġi ċelebrata din il-qudiesa għal Art Twelidna li tibda minn hawn ftit tal-mumenti oħra. Iċ-ċelebrazzjoni tal-qudiesa ta' dalgħodu ser titmexxa mill-Eċċellenza tiegħu l-Arċisqof ta' Malta, Monsinjur Charles Cicluna. L-wasla hawnhekk tal-President tar-Repubblika, Dr. George Vella, is-Sinjura Miriam Vella jintlaqgħu mir-Rettur tal-Konkatedral ta' San Ġwan, Monsinjur Paul Carmel Vella, u miċ-ċeremonjer tal-Arċisqof, Monsinjur Michael Buġejja. Se janima l-qudiesa l-kor Jubilate Deo li huwa r-kor tal-Katedral, taħt id-direzzjoni tal-Maestro di Kappella Christopher Muscat. Akkumpanjat mill-organi li ser jindaq Mr. Ronald Camilleri li huwa l-organista prinċipali tal-Katedral u tal-istess kor.
applaus hawnhekk għall-President tar-Repubblika Dr. George Vella, martu Sinjura Miriam Vella. Apparti il-President elett u l-familja tagħha, il-President attwali, il-Prim Ministru u l-Speaker, preżenti għal din il-quddiesa l-kap tal-Oppożizzjoni, il-Kabinett tal-Ministri, il-membri parlamentari, presidenti emeriti u ex-Prim Ministri, il-membri tal-Parlament Ewropew, il-Prim Imħallef u l-membri tal-Ġudikatura, il-Korp Diplomatiku, uffiċjali għolja tas-Servizz Pubbliku, is-Sindki ta' Birkirkara, il-lokalità fejn tgħix il-President elett, u tal-Belt u Ħattart, il-lokalitajiet fejn hemm iż-żewġ palazzi presidenzjali u mistednin tal-President elett. Naturalment, din hija okkażjoni speċjali wkoll għall-familja Spiteri de Bono, għar-raġel tal-President elett, in-Nutar Anthony Spiteri de Bono. It-tlet uliedhom, Elena, George u Marija Kristina. L-erba' neputijiet, Alexandra, Paul, Pippa u Beppe, flimkien maqraba u ħbieb tagħhom. L-arloġġ tal-Konkatedral ta' it-tokki tal-10 ta' filgħodu. Illum il-ħamis, ir-raba' jum tax-xahar ta' April tas-sena 2024, indikazzjoni li ċelebrazzjoni tal-quddiesa hija appik li tibda. Is-servizz liturġiku matul din ċelebrazzjoni ser jingħata mis-seminaristi tas-Seminarju tal-Arċidjoċesi ta' Malta, waqt illi ser ikunu numru sabiħ dawk iċ-ċelebranti li ser jingħaqdu mal-Eċċellenza tiegħu l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Cicluna li ser jippresjedi din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika. Għall-Knisja Kattolika dan huwa żmien speċjali. Illum huwa l-ħamis tal-ottava tal-Għid. Bit-tmien tiem illi bdew mill-Ħadd li għadda jitqisu bħala estensjoni ta' Ħadd il-Għid. U għalhekk il-Knisja għadha xxandar b'solennità il-ferħ ta' Kristu rxoxt. Tantu hekk li f'dawn il-jiem waqt il-quddiesa tingħat jew titkanta il-glorja. U anke wkoll it-talba l-antifona eżattament tar-Reġina Ċeli wara tqarbin. Ser nkunu qegħdin nisimgħu il-kor Jubilate Deo ikanta diversi innijiet ser janimaw l-quddiesa tal-lum. Fil-fatt, f'erba' mumenti partikolari, il-Kirje, il-Glorja, il-Sanctus u l-Agnus Dei, ser titkanta il-Messa Pane di Vita ta' kompożitur Taljan ta' żmienna, Monsinjur Marco Fresina. Li rajnieh propju hawnhekk is-sena li għaddiet anke fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Quddiesa miktuba għal erba' vuċijiet u kor. Intrott id-dawl, kliem tal-mibki l-professur Oliver Frigieri u mużika ta' Gustav Holst jintroduċuna għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Il-quddiesa għal art welidna fl-inaugurazzjoni tal-Presidenza l-ġdida. Kif mis-sagristija tal-Konkatedral ħirġa l-purċissjoni tal-bidu ta' din il-quddiesa. Ċelebrant prinċipali huwa l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Cicluna. Jikkonċelebraw miegħu fost l-oħrajn in-Nunzju Apostoliku għal Malta, l-Arċisqof Savio Hontajfaj, li huwa wkoll id-dekan tal-Korp Diplomatiku tal-Ambaxxaturi ġifieri akkreditati għal Malta.
nċelebraw ukoll numru ta' isqfijiet oħrajn fosthom l-Arċisqof Emeritu ta' Malta, Monsinjur Pawlu Cremona, l-Arċisqof Emeritu ta' Tirana Durres fl-Albanija, Monsinjur George Frendo, l-Isqof Awżiljarju, Monsinjur Joseph Gallia Kurmi, membri tal-Kapitlu tal-Katedral u saċerdoti oħra. L-Arċisqof isellem lill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, il-President Dr. George Vella, Sinjura Miriam Vella, il-Prim Ministru Dr. Roberta Bela, Sinjura Dr. Lydia Bela, il-Prim Imħallef l-unur tiegħu Dr. Mark Ketkuti, Sinjura Ketkuti, il-President elett Notar Miriam Spiteri de Bono, il-żewġa Anthony Spiteri de Bono u lill-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Dr. Angelo Farrugia. L-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Qegħdin nofru din il-qudies għal pajjiżna f'dan il-mument solenni tal-ħatra ta' President ġdid. Il-ħsieb tagħna u t-talb tagħna jmur ukoll għall-Eċċellenza tiegħu George Vella u għal Mrs. Vella b'sens kbir ta' gratitudni. Nirringrazzjawkom ta' dak kollu li għamiltu għal pajjiżna. U t-talb tagħna jkun ukoll għal President elett Miriam Spiteri de Bono, għas-Sur Spiteri de Bono, nitolbu għalikom ħafna biex il-mulej żejjinkom b'kull barka tiegħu. Intom u tieħdu fuqkom dan ir-rwol importanti imma mhux faċli. Ħuti aħna u nirringrazzjaw u nitolbu narfu id-djufija tagħna quddiem Alla u l-ħniena kbira tiegħu. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-Anġelu l-Qaddissin Kjara u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen.
issa il-glorja propju għaliex ninsabu fi żmien il-għajt il-kbir, preċiżament fl-ottava tal-għajt dawn it-8 ijiem li bdew il-ħadd li għadda u jitqisu daqs li kieku huma parti minn ħadd il-għajt. Il-Knisja għadha xandar b'solennità l-ferħ ta' Kristu irxoxt. Din il-glorja li qegħdin nisimgħu bħalissa kompożizzjoni ta' Maestro Marco Frisina hija miktuba bi stil ta' ritornell li jitkanta mill-kor waqt li l-vrus jitkantaw minn kantur. Dalgħodu propju bħalissa mis-Sur Josef Buġejja. Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater Omnipotens, Domine Filii Unigenite, Iesu Christe. Gloria in excelsis Deo et in terra paz hominibus bone voluntatis, bone voluntatis. Domine Deus agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Gloria in excelsis Deo et in terra paz hominibus bone voluntatis, bone voluntatis. Quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris, in gloria Dei Patris. Amen. Gloria in excelsis Deo et in terra paz hominibus bone voluntatis, bone voluntatis. Nitolbu. U Alla li tqassam kollox biħsieb tal-aġeb, nitolbu li tiba tiegħek għal art welidna biex ikollna mexxejja bil-għaqal u ċittadini ta' ħajja ta' ġieħ li jwettqu kollox fil-għaqda tal-qlub u bil-ġustizzja. Ħangawdu dejjem ir-risq it-tajjeb bis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsantan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-quddiesa tidħol fil-liturġija Qari tal-kelma. mill-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, waqt li r-raġel il-matub kien imqabbad ma' Petru u Ġwanni, in-nies mistaġba l-aħħar ġrew il-koll flimkien lejhom dejn il-portiko li jgħidulu ta' Salamun. Petru kif rom għalilhom: Nies ta' Iżrael, x'intom tistaġbu b'dan? Jew x'intom tħarsu lejna
Isna konna aħna li bħilitna jew bitjiba tagħna għamilna lil dar raġel jimxi. Alla ta' Abraham, Alla ta' Isaac u Alla ta' Jakob. Alla ta' missirijietna glorifika lil-qaddej tiegħu, Ġesu, li intom ittradejtuh u ċħattuh quddiem Pilatu. Għalkemm dan kien qataħħa li jitilqu. Intom ċħattu l-qaddis u l-ġust, tlabtu l-ħelsien ta' wieħed qattil u qtiltu lill-awtur tal-ħajja. Imma Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna xhieda. Kien bl-isem ta' Ġesu u permezz tal-fidi f'dan l-isem li dan ir-raġel li intom tafuh u qegħdin tarawh ħasaħtu hija l-fidi li fih li tagħtu saħħtu għal kollox qudiemkom il-koll. Issa ħuti jiena naf li kemm intom u kemm il-kapijiet tagħkom għamiltu dan għaliex ma kontux tafu. Imma bekk Alla temm dak li hu kien ħabbar sa minn qabel b'fom il-profeta. Jiġifieri li l-Messija tiegħu kellu jubati. Intmu mela u erġgħu lura minn dumietkom biex jinħaffrulkom. Hekk jiġu żminijiet ta' mistrieħ mingħand il-mulej u jibatilkom il-Messija li jażilkom, li hu Ġesu, li għalissa għandu jiqpa fis-sema sa ma jseħħi t-ġdid tiegħu kollu fl-modi semma balla fomm il-profeti għad-disa tiegħu. Mosè ukoll qal: il-mulej Alla tagħna iqajmilkom profeta bħali minn fost ħutkom, lilu isimgħu f'kull ma jgħidilkom. U jiġri li kull min ma jismax minn dan il-profeta jinqeret minn qalb il-poplu. U l-profeti kollha ibda minn Samwel u dawk li ġew warajh il-kol tkellmu u ħabbru dawn il-jiem. Intom u liet il-profeti u għarrieta tal-patt li Alla għamel ma' missirijietkom meta qal lil Abram: f'nislek jitbirku l-ġnus kollha tal-art. Kien għalikom l-ewwel li Alla qajjem il-qaddej tiegħu u bagħtu jberbkom billi kull wieħed minnkom jerġa' lura minn ħżunitu. Il-kelma tal-mulej. Mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih. Mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Ftit inqas minn l-Alla tagħmiltu bis-sepp u l-ġmiel żejjintu. Qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Kollox taħt riġlejh qedlu. Mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. In-naċu l-baqar kollha sal-bejjem tax-xari, l-asafar tal-ajru l-ħut tal-baħar, dak kollu li jterraq fil-baħar. Mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, nitolbok l-ewwel nett li jsiru suppliki, orazzjonijiet, talb u rattil ħajr għal bnedmin kollha. Aslaten għal dawk kollha li għandhom xi awtorità biex inkunu nistgħu ngħaddu ħajja fil-kwiet u fis-sliem, fit-tjieba u kif jixraq. Dan hu tajjeb u jogħġob lil Alla s-Salvatur tagħna li jrid li l-bnedmin kollha jsalvaw u jaslu biex jarfu l-verità. Il-kelma tal-mulej. Is-siltiet mill-kodba mqazza naqraw f'din l-ordni. Elena Capel-Cure bint il-President elett l-ewwel qari mill-Atti tal-Apostli, salm responsorjali nqara minn Dr. George Spiteri De Bono, iben il-President elett, waqt li s-silta li smajna issa mill-Littra ta' San Paolo Apostolu lil Timotju inqrat minn Dottor Esmeralda Spiteri De Bono, martiben il-President elett. Dan hu l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Id-diakru Melkem Ġwan Saliba se jxandar l-Evanġelju tal-ġurnata meħud minn kapitlu 24 ta' San Luqa li waslilna rakkont ta' laqgħa oħra ta' Kristu rxoxt mad-dixxipli ta' Emmaus.
magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, id-dixxipli ta' Emmaus kienu qegħdin itarfu x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfu lil Ġesu fil-qsim tal-ħobs. Kif kienu għadhom jitkellmu, Ġesu innifsu waqaf f'nofshom u qalilhom Isliem għalikom. Huma twerru bil-biża' għax ħasbu li qegħdin jaraw xi fantażma. Iżda hu qalilhom għaliex tħawwattu, għaliex dan it-ħassib kollu f'qalbkom. Araw idejja u riġlejja, jiena hu, missuni u ifmuha li l-ispirtu m'għandux laħam u għadam bħalma qegħdin taraw li għandi jien. Huwa u jgħidilhom dan u rihom idejh u riġlejh. Iżda billi huma fil-ferħ tagħhom kienu għadhom ma jridux jemnu u baqgħu mistaġba, qalilhom għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn? Huma resqulu qudiemu biċċa ħuta mixwija u ħada u kiela qudiemhom. Imbagħad qalilhom meta kont għadni magħkom qedtilkom dawn il-kelmiet. Jeħtieġ li jseħħ kull ma ninkiteb fuqi fil-liġi ta' Mosè, fil-profeti u fis-salmi. Imbagħad fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura u qalilhom hekk kien miktub li l-Messija ibati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema għal maħfra tad-dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha, ibda minn Ġerusalemm. Intom xhud ta' dan. Il-kelma tal-mulej. L-Apostlu missierna San Pawl ħeġġeġ lill komunità Nisranija Maltija tal-bidu biex titlob ħerqana għal mexxejja ċivili biex ngħixu fil-kwiet u sliem fit-tjieba u kif jixraq. Din tkun it-talba tagħna wkoll illum aħna nawguraw lill-President elett Miriam Spiteri De Bono fil-jum li ser tibda formalment is-servizz tagħha lill-Istat bħala President ta' Malta. Fl-innu Malti aħna nitolbu l-barkiet tad-den, tal-ħniena u tas-saħħa. Aziza President elett, il-mulej iżejnek dejjem b'dawn id-doni. Jalla jkollok id-den neċessarju biex tesprimi f'kull ċirkustanza il-prinċipji bażiċi tal-Kostituzzjoni, il-ħtieġa kontinwa tad-dialogu rispettuż, il-ħelsien minn kull ħiel ta' suspett ta' korruzzjoni u klientelizmu, is-saltna tad dritt, il-ħarsien ta' drittijiet fundamentali ta' kull ħlejqa umana u d-difiża tal-ambjent naturali. Jalla tkompli tkun imżejna bid-don tal-ħniena li kibret fik b'sens qawwi ta' ġustizzja soċjali. Ħatkun il-ħarsa tiegħek wens għall-imnikket. Il-kelma tiegħek dawl għal minu fsul. L-eżempju tiegħek xprun għal daw kollha li jaqdu fi skiet u flotja ġeneruża
li l-ħutna li jeħtieġu il-kompassjoni, is-solidarjetà u l-għajnuna konkreta tagħna. Jalla jkollok is-saħħa fiżika u mentali u morali biex taqdi dmirek boża, kuraġġ, ferħ, serenità u entużjażmu. Il-mulej jkompli żejnek bid-determinazzjoni, bil-paċenzja u fuq kollox b'sens ta' umorizmu li taf it-toqol li jġib ir-rwol istituzzjonali għoli tiegħek. Kun tarka qawwija għad-dgħajjef u għall-emerġinat, għal dawk li m'għandhomx vuċi. Iddefendi kull ħajja sa mill-bidu tal-eżistenza tagħha u sa tmiem naturali tagħha. Tibżax. Il-mulej ikun il-qawwa tiegħek. Il-poplu tagħna għaċċan għall-għaqda u sliem. Nitolbu għalik, Aziza President elett, biex fil-Presidenza tiegħek tkompli fuq dak kollu li bnew il-predeċessuri tiegħek u timpromuovi spiritu ta' kollaborazzjoni, lealtà u armonija fost il-Maltin u l-Awċin kollha. Inti u tirrappreżenta lil Malta fl-okkażjonijiet ta' ferħ u ta' niket, kemm fostna kif ukoll madwar id-dinja. Nitolbuk tinterpreta is-sejħa tagħna bħala art ħelwa imħadna mill-baħar. Port sikur li joffri ken lil bniedem u jterraq il-vjaġġ tal-ħajja. Il-mulej ikun miegħek dejjem. Wara li segwejna l-kelma tal-Arċisqof se jitresqu issa tal-bit tal-ġemgħa li se jinqraw mis-Sinjura Miriam Vella, ħabiba tal-President elett. Miġburin flimkien quddiem Alla f'xirka waħda ta' mħabba, nitolbu lil Alla biex jagħtina l-għajnuna kollha li neħtieġu ħalli l-koll naħdbu għal ġid ta' pajjiżna u tal-poplu kollu tagħna. Għal-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja biex imqawwija mid-dawl tal-Ispirtu Santu tkun sur qawwi tal-valuri li ġibu l-qudiem il-ġid ta' kull bniedem skont id-dinjità mogħtija minnek lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja ta' pajjiżna biex jilleġislaw għal ġid komuni skont il-prinċipi tal-ġustizzja u l-ekwità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-insara persegwitati minħabba twemminhom biex ikollhom il-kuraġġ u l-qawwa li jaħfru lil min jippersegwithom u biex ikollhom il-libertà li jemmnu u jistqarru twemminhom mingħajr biża'. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għaċ-ċittadini kollha Maltin biex bil-għaqal u l-bżulija ma jħallu qatt ir-reba għal ġid u l-flus, jirbħu fuq il-valuri tas-solidarjetà u l-għaqda fil-familji u fis-soċjetà. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll li nġbarna biex nroddulek ħajr għal dak li għamilna poplu, biex napprezzaw u ntejbu il-ġid u l-valuri li għaddewna mistirijietna u nadduhom lill-uliedna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna li fik jibda u jintemm kollox, isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek illum. U fil-ħina tiegħek għajna f'dak li bil-ħila tagħna ma naslux biex inwettqu
għax bnedmin dajfa. Bi Kristu Sidna. L-innu tal-offertorju Alleluja mitmuma il-ġlieda b'arranġament mużikali ta' maestro Christopher Muscat jintroduċina mal-liturġija tal-Ewkaristija. Waqt li l-erba' nuputijiet tal-President elett Aleksandra u Paul Tipo u Pippa u Beppe Spiteri De Bono, l-akbar għandha 14 sena u l-iżgħar 5 snin, qed iressqu lejn l-artal l-offerti li qed jippreżentaw bħalissa lil Monsinjur Arċisqof. L-offerti tal-ħobs u l-inbit li se jinbidlu fil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' bis-sliem u lej dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek biex inrodulek ħajr tal-li tajt u li ġodda lill-Knisja tiegħek u biex tħaffef tibatilna l-għajnuna tiegħek mis-sema. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfaw lu marfu. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna.
Sewa u xieraq tassew mulej missier qaddis, tajjeb u taġġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iż-żaffer ħakbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. U l-ħaruf tassew li neħħad nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-feħ tal-għajt imxerret ma' kullimkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Għaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, bħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Stakar mulej fil-Knistja tiegħek imxerta mad-dinja kollha. Bidaħħa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, Marisu Charles, Marisu Jos li ġenu, Marisu Fijit, mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-kull nitolbuk
Għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, mal-Arussaħa San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missija li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, kull li tritin kif is-sema ekda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru li minu ħati għalina, la ddaħalniex fi tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba l-ħinna tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejja. Waqt illi fil-mument qegħdin jitqarbnu is-saċerdoti, l-isfijiet l-ewwel konċelebranti, imbagħad wara il-membri tal-kapitlu tal-katedral, saċerdoti oħrajn jinsabu fuq il-presbiterju, is-seminaristi u anke abbatini li qegħdin jagħtu servizz liturġiku f'din il-quddiesa. L-innu oħbieb il-koll b'arranġament ta' Josef Buġejja
se jservi ta' sfond tal-waqt it-qarbin tal-ġemgħa preżenti hawnhekk fil-Konkatedral ta' San Ġwan għaċ-ċelebrazzjoni ta' din il-quddiesa għal-art twelidna f'jum il-ħatra ta' President ġdid tar-Repubblika ta' Malta. Il-vuċijiet li qegħdin nisimgħu huma dawk tal-kor Jubilate Deo li huwa l-kor tal-Katedral. Kor bi storja li tmur lura 50 sena. Beda fil-parroċċa tan-Naxxar fl-1974 meta twaqqaf b'inizjattiva tal-Arċipriet ta' dak iż-żmien Dun Pawl Karwana. 20 sena ilu it-tmexxija tal-kor ġiet fdata f'idejn is-surmast attwali Christopher Muscat li huwa wkoll il-Maestro di Kappella tal-Katedral Metropolitan. L-irwol ta' Maestro di Kappella huwa li jipprepara u jiddiriġi l-mużika u l-kor fiċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi fil-Katedral ta' San Pawl l-Imdina u fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt. Kif ukoll jippromuovi liturġija u mużika sagra fl-Arċidjoċesi ta' Malta. Il-kor Jubilate Deo għadu marbut mal-parroċċa tan-Naxxar, iżda kif għedna huwa wkoll il-kor tal-Katedral. F'quddiesa li fiha qegħdin nitolbu għal art twelidna, wieħed mill-valuri li għandu jkun xewqa tagħna lkoll għas-soċjetà li ngħixu fiha huwa l-ħarsien tal-paċi. F'dan il-mument nistieden lilkom ilkoll li qegħdin issegwu din it-trasmissjoni diretta biex titolbu għal paċi fostna u madwarna b'talba ta' San Franġisk ta' Assisi. Mulej, għamilni strument tal-paċi tiegħek. Fejn hemm il-mibeda, ħallini nħeġġeġ l-imħabba. Fejn hemm il-ħtija, ħallini nferrex il-maħfra. Fejn hemm id-dubju, ħallini ndaħħal il-fidi. Fejn hemm il-qtieħ il-qalb, ħallini nqawwi it-tama. Fejn hemm id-dlam, ħallini nkebbes id-dawl. Fejn hemm in-niket, ħallini nxerret il-ferħ. Mallem divin, la tħallix li iżjed infittex li nkun infarraċ mill-infarraċ jien. Li iżjed jifhimna ħaddieħor milli nifhem lil ħaddieħor jien. Li iżjed inkun maħbub mill-inħobb jien. Għaliex meta nagħtu, aħna naqilgħu. Meta naħfru, aħna niġu maħfura. Meta mmutu, nerġgħu nitwildu għal ħajja ta' dejjem. Fl-isfond tal-mużika mill-orgli tal-Konkatedral ta' San Ġwan, nisiltu ftit ħsibijiet minn dak li smajna waqt l-omelija tal-Arċisqof Charles Scicluna. Li fija awgura li l-President elett ikollha d-den neċessarju biex tesprimi f'kull ċirkustanza il-prinċipji bażiċi tal-Kostituzzjoni. Il-ħtieġa kontinwa tad-dialogu rispettuż. Is-saltna tad-dritt, il-ħarsien tad-drittijiet fundamentali ta' kull ħlejqa umana u d-difiża tal-ambjent naturali.
L-Arċisqof awgura wkoll lill-President li Alla tkompli tkun imżejna bid-don tal-ħniena li kiber fija b'sens qawwi ta' ġustizzja soċjali. L-Arċisqof issa ser jgħid it-talba ta' wara tqarbin, jitkanta l-innu Malti, isir ir-rit ta' tmiem il-quddiesa u fl-aħħar nett titkanta ir-Reġina Ċeli. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li biha iċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għall-lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Iteris est, Alleluia, Alleluia. Regina Ċeli. Ir-Reġina Ċeli Antifona Marjana titkanta matul il-50 ġurnata ta' żmien lajt. B'hekk wasalna fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa għal-art twelidna immexxija mill-Arċisqof Monsignor Charles Scicluna. Fl-okkażjoni tal-jum li fih in-Nutar Miriam Spiteri de Bono ser tieħu l-ġurament tal-ħatra bħala l-11 il-President tar-Repubblika ta' Malta. Konċelebraw mal-Arċisqof l-Isqof Awżiljarju Monsignor Joseph Galjakurmi, in-Nunzju Apostoliku għal Malta l-Arċisqof Savio Hontajfaj li huwa wkoll id-dekan tal-Korp Diplomatiku akkreditat għal Malta, l-Arċisqof Emeritu
Monsignor Paolo Cremona, l-Arċisqof Emeritu ta' Tirana Durres fl-Albanija Monsignor George Frendo, membri tal-Kapitlu tal-Katedral u saċerdoti oħra. Taw servizz liturġiku seminaristi u abbatin li qegħdin iħejju biex fis-sajf li ġej iservu fil-Vatikan. Il-miġema fil-Konkatedral ta' San Ġwan kienet tinkludi lill-President ta' Repubblika, l-Eċċellenza tiegħu Dr. George Vella u s-Sinjura Mirjam Vella, il-Prim Ministru l-Onorevoli Dr. Robert Abela u s-Sinjura tiegħu Dr. Lydia Abela, il-President elett Dr. Mirjam Spiteri de Bono u żewġa Anthony Spiteri de Bono, il-familja tal-President elett it-tlet ulieda, Elena, George u Marija Kristina, l-irġiel u nisa tagħhom, u l-erba' nepotijiet, Alexandra, Paul, Pippa u Beppe. Il-Speaker tal-Parlament, l-Onorevoli Dr. Angelo Farrugia, il-Kap tal-Oppożizzjoni, l-Onorevoli Dr. Bernard Grech u s-Sinjura Anne-Marie Grech, il-Kabinett tal-Ministri, il-Membri Parlamentari, Membri tal-Parlament Ewropew, il-Prim Imħallef l-Onur tiegħu Dr. Mark Ketkuti u s-Sinjura Ketkuti, l-Imħalfin u l-Maġistrati, il-Korp Diplomatiku, uffiċjali għolja tas-Servizz Pubbliku u mistednin tal-President elett. L-aħħar tislima min-naħa tal-Arċisqof Monsignor Charles Cicluna li presjeda din iċ-ċelebrazzjoni ewkaristika lill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. L-Arċisqof illi fl-omelija indirizza lill-President elett fost l-oħrajn b'dal-kliem fil-konklużjoni li l-poplu waċċana l-għaqda u slim. Nitolbu għalik, Aziza President, għall-Arċisqof biex fil-presidenza tiegħek tkompli tkun fuq dak kollu li bnew il-predeċessuri tiegħek u tippromuovi spiritu ta' kollaborazzjoni, lealtà u armonija fost il-Maltin u l-Awċin. Fl-aħħar nett, konklużjoni tal-omilija kienet hekk. Inti u tirrappreżenta lil Malta fl-okkażjonijiet ta' ferħ u ta' niket kemm fostna kif ukoll madwar id-dinja, nitolbuk tinterpreta s-sejħa tagħna bħala art ħelwa imħadna mill-baħar. Port sigur li joffri kenn lill-bniedem u jterraq il-vjaġġ tal-ħajja. Dak l-awguri tal-Arċisqof lill-President elett. U skont il-protokoll il-President u s-Sinjura Vella joħorġu l-ewwel mill-Konkatedral ta' San Ġwan, isegwu mbagħad il-Prim Ministru u Dr. Lydia Abela, wara il-President elett Dr. Mirjam Spiteri de Bono flimkien mal-familja tagħha. L-Speaker tal-Parlament, l-Onorevoli Dr. Angelo Farrugia, u l-mistednin distinti li jaqbdu t-triq bil-mixi lejn il-Palazz tal-Gran Mastru, fejn huwa mbassar li madwar sija u 15 minuta oħra tibda ċ-ċerimonja tal-ġurament tal-ħatra ta' kap ġdid tal-Istat. Mill-Konkatedral ta' San Ġwan. Fissem id-direzzjoni u l-kru tekniku, tislima u rat il-ħar lilkom telespettaturi ta' Television Malta, semmija ta' Radio Malta, u intkom li qegħdin issegwu permezz ta' tvmnews.mt u l-mezzi tal-medja soċjali tal-Istazzjon Nazzjonali. Il-linja lura fl-istudios tal-PBS fi Gwarda Manġa. Lura ma hawnhekk fl-istudio prinċipali fejn itwaslulkom xandira speċjali brabta mal-ħatra ta' 11 il-President ta' Repubblika. Grazzi wkoll il-Mario Mikallef, il-kollega Mario Mikallef ta' dak il-kummentarju mirqum tal-konċelebrazzjoni liturġika tal-din il-ċelebrazzjoni. Fil-fatt, issa se nkunu qed ikomplu bid-diskussjoni flimkien ma' kollega Ruto Majra mal-mistednin ukoll tagħna iżda qabel se ngħaddu għal servizz dwar il-diplomazija tal-President attwali George Vella. Tajb infakru li sassa l-President ta' Malta għadu George Vella sakemm minn hawn tal-ħin ieħor tieħu l-ħatra
tagħha il-President elett Miriam Spiteri de Bono. Se nitkellmu ftit dwar id-diplomazija kemm kienet importanti fil-karriera tiegħu anke mill-moment li kien serva bħala Ministru tal-Affarijiet Barranin u mbagħad meta serva bħala President. Kellimna bħala stazzjon mal-Ambaxxatur Helga Mizzi u anke mal-kap tas-segretarjat tiegħu, Chief of Staff tiegħu fil-Presidenta Olaf Terribile. Insegu dan is-servizz. Ma jidħol għall-ebda impenn li ma jkollux background fuq u jkun jaf xirrit jgħid u x'messaġġi jrid iwassal. Iddiskrivew hekk żewġ persuni li ħadmu jitfit mal-President ta' Malta George Vella, l-ambaxxatur u konsulent diplomatiku ewlieni Helga Mizzi u Chief of Staff tiegħu Olaf Terribile. Il-President George Vella tabib serva bħala deputat Prim Ministru Ministru tal-Affarijiet Barranin bejn l-1996 u l-1998 u għal darb'oħra mill-2013 sakemm inħatar President tar-Repubblika fl-2019. L-affarijiet barranin l-arfin tal-politika, l-istorja u l-kulturi ta' pajjiżi lin minn Malta qatt ma kienu bot minnu. L-ewwel ħaġa kiseb ir-rispett tagħhom għaliex dejjem wassal messaġġi ċari u ta' prinċipju. Ġifieri il-President mhux ħajjgħid xi ħaġa lilek jiġi xi ħadd ieħor warajk u jbiddel it-ton. Ħajkun konsistenti, għandu idea ċara ħafna ta' dak li hu tajjeb, ta' dak li hu ħażin, u li jgħid il-wieħed ħajjgħidu l-ieħor. Ġifieri hemmhekk dik il-konsistenza rebħitlu rispett kbir fost il-kollegi tiegħi. Jiena ngħid għalija kont noxa bħala persuna b'background ta' diplomazija nara l-President ta' Malta ikollu diskussjonijiet ma' xi ħadd tal-kalibru ta' Steinmeier pereżempju jew ta' Mattarella tal-Ġermanja jew jistidnuh universitajiet internazzjonali biex jaqsam il-ħsibijiet tiegħu fuq dak li huwa għaddej u mhux universitajiet żgħar daw qed ninsemmilek Oxford, La Sapienza, Chiba University fil-Ġappun, Humboldt fil-Ġermanja, ġifieri hemmhekk tifhem ukoll kemm hu stmat u kemm għandu kalibru f'dak li jgħid. Anke bħala President l-esperjenza tiegħu fil-aspett internazzjonali kienet ta' vantaġġ kbir. Kemm għalih u kemm għal Malta. L-ewwel ħaġa il-kuntatti li hu bena bħala Foreign Minister żammhom u kont tara li kien semmilek każ wieħed il-każ l-State Visit ta' meta mar l-Irlanda. Kont tara ż-żewġ Heads of State huma ħbieb jafu lil xulxin mill-Foreign Affairs. Anke meta kien intaqa' ma' Boris Johnson. There was this chemistry li lilek timlik bil-kuraġġ li tara il-kap tal-istat tiegħek qiegħed jiddialoga u igawdi rispett mill-kapijiet ta' pajjiżi barranin. Bħalissa dawk il-filmati li qed jaslulkom dirett fi djarkom fuq il-televiżjoni tagħkom qed naraw fil-fatt lill-President elett hemmhekk illi flimkien issa anke mal-familja tagħha, anke man-Nutar Anthony Spiteri de Bono tibda it-triq bil-mixi lejn il-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt. Tajjeb ta' min ngħidu li din ukoll hija parti mill-protokoll ta' kif issir din il-mixja mill-konkatedral ta' San Juan sal-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt. Hemmhekk qed naraw lill President elett Miriam Spiteri de Bono tiltaqa' man-nies isellmula fil-fatt kellna ċans inkellmuha u anke fl-ewwel kummenti li tatna qabel telqet mir-residenza privata tagħha f'Birkirkara aċċennat għan-nies għandna bżonn lilkom, għandi bżonn lilkom biex inkun nista' iwettaq din il-presidenza tiegħi. Bħalissa pereżempju il-mistednin illi ikunu mistiedna mill-uffiċċju tal-Speaker illi min-naħa tiegħu jieħu
ħsieb il-mistiedna f'din iċ-ċerimonja jkunu qed jidħlu il-Palazz tal-Gran Mastru mill-bib prinċipali u jipproċedu mbagħad lejn is-sala ta' Tron u hemmhekk jieħdu posthom. Se naraw ukoll f'dawn il-minuti li ġejjin il-Gwardja tal-Unur tal-Forzi Armati ta' Malta timmarċja wkoll minn quddiem il-bini tal-Parlament fit-triq propju fil-bidu ta' triq ir-Repubblika sakemm tasal f'misraħ imbagħad San George fil-Pjazza San George fil-Belt hemmhekk imbagħad jasal ukoll il-Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta jasal fil-Pjazza San George jingħata is-salut ġenerali mill-Gwardja tal-Unur. Il-membri tal-Parlament ukoll f'dawn il-ħinijiet minn hawn ftit tal-ħin ieħor jibdew jieħdu posthom ukoll fis-Sala ta' Tron. Kif qed nilkom iktar qabel, fis-Sala ta' Tron imbagħad tibda il-proċedura biex tiftaħ seduta parlamentari speċjali. Tiftaħ seduta parlamentari speċjali għaliex? Għaliex fiha il-President elett Miriam Spiteri De Bono tingħata il-ħatra uffiċjali, il-kariga tal-11 il-President tar-Repubblika ta' Malta u din trid tingħata f'seduta parlamentari għaliex hija kisbet l-appoġġ, kisbet il-vot tal-Parlament biex tieħu il-kariga ta' President ta' Malta. Lura x'ikun qed jiġri fi Pjazza San George għal ħabta ta' nofsinhar il-Prim Ministru Robert Abela u Dr. Lidia Abela jaslu wkoll fi Pjazza San George. Hemmhekk ikun qed jilqagħhom il-Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta hawnhekk il-Prim Ministru jingħata is-salut nazzjonali illi fih jindaqqu 8 battuti mill-innu Malti, mill-innu nazzjonali. Hawnhekk ħanħallikom fidejn il-kollega tiegħi Massimo Aksisa fin-naħa l-oħra tal-istudju. Grazzi ħafna Ruth tal-diskrizzjoni dettaljata li tajtna hemmhekk. Se nkunu qed ninaqdu issa ma' quddiem il-qorti fejn għandna l-kollega Antonja Mikallef li se diskrivinna ftit dak li huwa għaddej bħalissa fil-fatt jidher anke l-President elett se tkun qed tgħaddi bħalissa wkoll minn qudiema. Antonja, il-kommenti tiegħek. Insellimlek Massimo li l-ekku telespettaturi kollha, ekku aħna ninsabu propju fit-Triq ir-Repubblika bħalissa eżatt f'kantuniera ma' Triq San Ġwan fejn il-President elett għadha kemm ħarġet mill-Konkatedral ta' San Ġwan flimkien mal-familja tagħha u bħalissa tinsab akkumpanjata mill-Speaker Anġlu Farrugia u qed jagħmlu triqithom lejn il-Palazz tal-Gran Mastru il-Belt. Hawn numru ta' nies mhux ħażin miġburin hawnhekk il-President elett qed isselmilhom taħdilhom bidejhom f'din il-mixja lejn il-palazz. Tajjeb ngħidu li il-President elett Miriam Spiteri De Bono hija l-ewwel President ta' Malta li intażlet wara ir-riforma kostituzzjonali tal-2020 li biha President irid jinħatar b'maġġoranza ta' 2/3 tal-Parlament. Se tkun il-11 il-President ta' Malta u t-tielet awċija li se tkun qed isservi f'din il-kariga wara il-President Emeritu Anton Buttigieg li serva bel-1976 u l-1981 li kemm il-qala u Censu Tapone li serva bel-1989 u l-1994 li huwa li kien mirrabat bħala. U jattilet mara wkoll li se tkun qed isservi f'din il-kariga ta' kap tal-Istat Malti wara Agata Barbata li kienet servit bel-1982 u l-1987 u Mary Louise Colero Preca li servit bel-2014 u l-2019. Hija wkoll it-tieni notar wara Colero Preca. Ekku, forsi qed taraw anke mill-filmati li qed iwasslulkom ċabċib ta' nies li nġabru tul Triq ir-Repubblika bħalissa għaddejja eżatt quddiem il-qorti. Il-President elett akkumpanjata mill-membri tal-familja tagħha żewġa li kellimniha aktar kmieni dalgħodu ukoll in-notar Anthony Spiteri De Bono u akkumpanjata wkoll mill-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia. Grazzi ħafna Antonja Mikallef tinsab bħalissa qudiem il-qorti fejn għadha kemm għaddiet minn qudiema wkoll il-President elett Miriam Spiteri De Bono. Se nfakrukom ukoll li dalgħodu għandna ma xandarniex il-kummenti tal-raġel
ta' Miriam Spiteri de Bono qegħdin bħalissa fuq is-sit tagħna tvmnews.mt ħeġġukom titlu segwu l-ewwel intervista li tagħna ir-raġel tal-President elett. Iżda se nkun qed ningħaqdu mal-kollega Glenn Falzon illi jinsab mal-ġemp tal-Palazz tal-President. Glenn, forsi tkellimtu ma' xi nies ukoll x'qed ngħidilkom in-nies. Tislima lilek Massimo anki l-dawk li seguna bħalissa jiena qiegħed fuq in-naħa ta' isfel ta' Repubblika fejn qiegħed fejn il-Palazz tal-Gran Mastru fejn fatt interessanti huwa l-fatt li f'dil binja l-istess waħda hawnhekk in-notar Spiteri de Bono servit bħala sentejn bħala Speaker tal-Parlament. Ġifieri din ħatkun biex ngħidu hekk aspett ta' nostalġija wkoll għalija għax f'dil binja ta' ħdejja u hekk servit bħala sentejn bħala Speaker tal-Parlament bej l-1996 u l-1998. U minn nies li tħadet magħhom hawnhekk innexxieli nitkellem mal-kuġin tagħha. Il-kuġin tagħha li ġi minn Għawdex apposta biex jara din iċ-ċerimonja u jgħid illi kemm huwa kburi bil-familja Spiteri de Bono u anki l-fatt li l-kuġina tiegħu propju ħatkun il-kap tal-Istat Malti li dal-waqt tieħu ġurament tal-ħatra. Ġifieri kien kumment ħelu ħajxandar il-lejla wkoll waqt l-aħbarijiet importanti li wkoll jibqgħu issegwu il-PBS. Issa l-istennija ovvjament li n-notar tasal hawnhekk, il-fatt li sistema ċabċib dal-waqt tasal hawnhekk qed taraw fil-filmati. Ħatieħu l-ġurament tal-ħatra u stennija wkoll għall-ewwel diskors tagħha bħala il-kap tal-Istat Malti, il-President tar-Repubblika, in-notar Miriam Spiteri de Bono. Kif qed naraw hekk akkumpanjata mill-Speaker tal-Parlament, Dr. Angelo Farrugia, kif ukoll diversi persuni oħrajn, uffiċjali tas-sigurtà, uffiċjali mill-Forzi Armati Maltin, il-qraba tagħha u diversi persuni oħrajn illi bħalissa titkellem ma' nies qed naraw ukoll in-nies li qegħdin hawnhekk jistennewha jitħattu magħha, ikellmuha, jawgurawla l-isbaħ xewqat u importanti ovvjament illi issa tibqgħu magħna ħalli nsegwu il-ġurament tal-ħatra u anki l-fatt illi ħajkun hemm l-ewwel diskors biex li ħajati ħajkun indikazzjoni ċara ta' fejn ħatieħu l-presidenza tagħha in-notar fil-5 snin illi ġejjin. Massimo, fidejk. Grazie ħafna, Glenn, fil-fatt qed naraw anke filmati emozjonanti il-Presidenti der emozjonata ferm tiltaqa' kif anke għal Glenn mal-kuġin tagħha li ġib propju minn Għawdex anke sabiex jara din iċ-ċerimonja minn ġewwa Pjazza San Ġorġ. Diskussjoni iżda sa tkompli f'naħa l-oħra tal-istudju, Ruth fidejk. Fil-fatt interessanti ħafna iż-żewġ mistednin li għandi miegħi għal din il-parti tad-diskussjoni huma il-Kummissarju Ewropew Elena Dalli u ex-Kummissarju Ewropew Carmenu Vella imma huma wkoll tnej kollegi servew ġifieri f'leġislaturi flimkien u jafu mill-qrib ukoll lill-President elett Spiteri de Bono fil-fatt il-maħna nies pereżempju hemmhekk fil-folla Kummissarju Dalli li inti stess għarafthom. Ekku, Angelo Desira, għalli semmu li kien qed janna l-Mirjam. Kien ix-xufier tagħha kien ix u konna fiż-żaża flimkien ara kemm ilu snin u attivist laburista kbir. Fil-fatt il-President elett Spiteri de Bono kulħadd faħħar għall-kwalitajiet tagħha. Intom tafuha wkoll f'perjodu biex ngħidu hekk politikament naqra turbulenti. Ġifieri kienu sentejn fejn ippruvat kella il-prova tal-Mamudija, n-nar tal-Mamudija. Kif tiftakruha dak iż-żmien? Jiena ħanitkellem ftit mill-aspett bħala mara wkoll li niftakar ċar meta kienet qiegħda tissemma li jista' jkun tintgħażel bħala speaker dak iż-żmien dak tal-Gvern Laburista tas-96. Niftakar kienet qalt li isma' qalt li jiena qalt li anke jekk ma nsirx speaker, qalt li imma l-fatt li għall-ewwel darba qed tissemma mara għal dan ir-rwol, qalt li għalina n-nisa qalt li għandu itina kuraġġ illi isma' in-nisa qegħdin jiġu kkonsidrati issa għal dawn
il-karigi. It-tnej li jintkom, mux biss anke U jint. baqgħet f'moħħi, Mirjam ħarġet għal ħafna elezzjonijiet, ġifieri kienet attiva u dan, imma da baqa' f'moħħi illi kienet qalet dan id-diskors. Però rridu naraw ukoll illi, pereżempju, bħala presidenti issa, bejn l-ewwel mara u t-tieni mara għaddew 30 sena. Kien hemm 6 presidenti irġiel Karm. Betwi. Issa bejn Mary Louise u bejn Mirjam kien hemm president wieħed. Jiġifieri anke hemmhekk qegħdin nersqu għax jgħidulek imma għandna mara oħra wara li kien hemm Mary Louise viċin. Ma jien ngħidilhom imma kien hemm 6 wara xulxin irġiel. Ħadd ma qal xejn, issa qegħdin ngħidu isma' għax hemm mara ġifieri dawn l-affarijiet juru wkoll illi qegħdin navvanzaw f'dak li hu bilanċ ukoll għaliex Malta hija magħmula mill-irġiel u min-nisa u allura ikun hemm huwa xieraq illi jirrappreżentaw il-Maltin ikun hemm l-irġiel u n-nisa. Ma nisa mhux darba tifhem dan hu il-punt, però biex inkompli li bdejt bih li il-fatt dak iż-żmien qegħdin ngħidu fis-96 li kienet qed tissemma bħala speaker hemmhekk naħseb jiena li bdejna wkoll fil-konverzazzjonijiet tagħna indaħlu rwol importanti ta' nisa validi li għandna ħafna minnhom f'dan il-pajjiż. Fil-fatt inti wkoll Ministru l-ewwel imbagħad Kummissarju Ewropew Maltija mara, ġifieri in-nisa evolvew ukoll anka f'karigi ngħidu hekk pubbliċi u politiċi li wara kollox qegħdin hemm kif qed inti daqs l-irġiel. U ma ninsewx ukoll li wara l-President George Vella kien hemm mara soda wkoll illi qasmet ix-xogħol miegħu ħafna kienet attiva ħafna. U qed issemmi l-Presidenza Vella, Perit Vella, xtaqt insaqsi kif tħares lejn il-legat tal-Presidenza li qed tintemm f'dawn il-ħinijiet tal-Presidenza Vella. Naħseb nieħdu l-okkażjoni biex nagħtu proset u nirringrazzjaw lill-President George Vella x-xogħol siewi li jagħmel f'dal minkejja l-ħafna sfidi li kellu fil-waqt li nawguraw ukoll issa l-President il-ġdida Mirjam. George Vella ħalla legat qawwi ħafna. Ovvjament ma kienux żminijiet faċli għalih, kellu jiffaċċja s-sentej tal-Covid, il-gwerrer, il-turbulenzi li kien hemm fil-partit tal-oppożizzjoni ma kienux żminijiet daqshekk faċli, kien hemm forsi liġijiet għaddejjin li ma tantx kien komdu bihom, però George u li ju dak li jħoss dejjem jgħidu. Ħalla pereżempju fl-opinjoni tiegħi il-fatt li kien beda il-laqat ta' kull sena fuq l-istat ta' Malta, fejn qegħdin, fejn irridu mmorru, il-poplu Malti x'jaħseb u minn xi għaddej. Kemm iġġielet għal-lingwa Maltija. Il-President Vella kellu background qabel ma mar President fuq ir-relazzjonijiet esteri, ġifieri hemmhekk baqa' jżommu dak il-kuntatt rajnieh sal-ġimgħa l-oħra stess flimkien mal-Ministru Ian Borg baqa' għaddej sal-aħħar ġimgħa biex ikompli jibni relazzjonijiet bejn Malta u pajjiżi oħrajn. Ovvjament, illum għandna il-11 il-President. Kull President għandu il-karattru tiegħu u l-karattru ta' kull President jilgħab logħba qawwija fid-direzzjoni li jieħu dak il-President, jekk ħansemmu il-Mary Louise Colero Preka, il-background soċjali tagħha żammitu tul il-presidenza tagħha x'kienet tagħti prioritajiet il-ġustizzja soċjali, eċċetera. Il-forte tal-President il-ġdida għandek laqda dejjem issemmi kemm temmen u tipprattika id-demokrazija u fl-għaqda. Jekk immorru għall-speech li kienet tat fl-assedju l-kbir ta' 2021. Jum il-Vitorja. Jum il-Vitorja. Semmit l-sfidi illi qed jiffaċċja pajjiżna u l-bżonn illi ninaqdu biex nelbu daw l-sfidi. Il-għaliex kull meta għadna l-sfidi dejjem innexxielna nelbuhom. Kienet qed issemmi jinnaf l-sfidi għall-ugwaljanza, l-sfidi għas-sewwa, l-sfidi għall-korrettezza. U jiena nemmen illi ovvjament
għad trid tagħmel l-ewwel diskors tagħha. L-ewwel diskors biex naraw anke jkollna indikazzjoni lejn fejn sejra. Però anki għada laqqas raddet is-salib diġà qed ninnutaw laqda li ġabet. Ma kienux iż-żewġ partiti biss illi qablu fuq id-nomina tagħha, imma il-poplu saħansitra NGOs ikkummentaw positively fuqha. Rajna iż-żewġ partiti, anki l-Partit Nazzjonalista, wera il-fiduċja fija anki meta kien proponija għal kummissarju tal-istandards. Jiġifieri jien naħseb li laqda l-unità bej il-poplu Malti xi ħaġa li se tkompli issegwi tisħaq fuqha il-President Mirja. Il-fatt illi din hija anke l-ewwel President ta' Malta illi qed tinħatar b'konsens bejn gvern u oppożizzjoni biż-żewġ terzi tal-vot parlamentari. Hija importanti jew le, kif taraw? Importanti, però ovvjament din il-konverzazzjoni għadha ma spiċċatx għax kien hemm nukliju żgħir ta' nies ħanejtina fil-Partit Nazzjonalista illi eskluda ċertu nies għal raġunijiet unfair ħafna u raġunijiet illi mhix serjetà illi isiru. Jiena ngħid li din il-konverzazzjoni għad trid tkompli għax saru akkużi fuq nies illi anke għandhom id-demm fuq idejhom għax kienu fil-kabinett f'perjodu fl-istorja ta' Malta. Ġifieri dawn huma affarijiet illi għad irridu nitkellmu fuqhom. Però ovvjament di ta' two-thirds rajna illi tista' taħdem meta jkun hemm irrieda tajba. Twassal għal maturità politika? Twassal għal maturità politika, però għadha ma waslitx għal maturità politika b'pajjiżna, għaliex sakemm wasalna sar ħafna diskors illi kien inġust fuq ħafna nies, fuq ħafna nies serji, fuq ħafna nies illi taw ħajjithom għal-pajjiż, il-ħin kollu tagħhom għal-pajjiż u għal-politika u għan-nies, però dik tkun diskussa żmien ieħor. Imma mbagħad irrajna illi stajna naslu, wasalna u hija xi ħaġa tajba u importanti. Jiena il-Venice Commission fil-bidunet kont stidinthom jiena, kont qed nagħmel il-liġi għall-ugwaljanza u ridthom jaraw dak illi qegħdin nagħmlu li ridnu waqfu kummissjoni għad-drittijiet tal-bniedem. U kien dak l-ewwel involviment tal-Venice Commission ma' Malta. Ġifieri ħdimna ħafna f'din id-direzzjoni u issa qegħdin naraw riżultat tajjeb ukoll ta' dak ix-xogħol. Ekku. Nirringrazzjak għalissa, Kummissarju Dalli, ħammorru naħa l-oħra tal-istudju, Massimo Aksisa. Grazzi Rusi, naqtaw ftit id-diskussjoni sabiex insegu issa servizz li ħejt il-Kamra tal-Aħbarijiet propju bir-ritratti li jittieħdu mid-Dipartiment tal-Informazzjoni matul l-aħħar 5 snin tal-presidenza ta' Dr. George Vella. Fil-fatt, matul dan servizz qasir, se naraw dawn ir-ritratti ta' xogħol tiegħu ta' anke xogħol li wetta lil minn xtutna ta' dinjitarji ltaqgħu miegħu u anke momenti ħelwin li forsi anke qatt ma rajnihom qabel. Insegu. Ħarsa grafika, ħarsa bir-ritratti lejn il-Presidenza George Vella u dawn il-5 snin tal-mandat tal-Presidenza Vella li
waslu biex jintemmu sa sija oħra il-President elett Miriam Spiteri de Bono tkun qed tieħu il-ġurament biex issir il-11 il-President ta' Repubblika ta' Malta. Qabel ma tlaqna konna qed nitkellmu il-ħidma li saret anke waqt il-diskussjonijiet li saru wara illi daħlu fis-seħħ dawn l-emendi fil-Kostituzzjoni. Kemm huwa importanti imma issa mhux biss l-Presidenza, intkom kontu fil-Parlament it-tnejn. Kemm huwa importanti il-vot ta' żewġ terzi? Però ħafna liġijiet jgħaddu bil-qbil ta' vera Karl, għamilna morna fil-Parlament, però ma jissemmewx, jissemma fl-aħbarijiet meta ikun hemm il-konflitt u meta ma jkunx hemm il-qbil. Però ħafna liġijiet jiena ili mis-96 fil-Parlament, ħafna liġijiet għaddew bil-qbil taż-żewġ naħat tal-Kamra. X'jiena nemmen li kull membru parlamentari ġej minn fejn ġej irid imexxi l-ħajja tan-nies il-qudiem. U meta tippreżenta liġi inti, bottom line, li tejjeb il-ħajja tan-nies biha di, ġifieri kif tista' ma taqbilx ma' dik. Naħseb ma jfissirx illi minn ma marx President bid-2 terzi ma qedix dmiru. Jew ma ġemx laqta, pereżempju, għax żgur li kulħadd ħadem għalija laqda kull President li kellna. Il-Kostituzzjoni xi ħaġa ħajja u tibdil fil-Kostituzzjoni jagħmel tajjeb. Jekk President se jmur jibda x-xogħol tiegħu bħala President bil-backing ta' 2 terzi tal-Parlament, diġà qed tibda fuq is-siq tajba, għalkemm jiena ma nemminx illi xi darba tissir votazzjoni u l-voti jkunu 2 terzi iva u 1 third le. Għaliex biex isir hekk, min qed jivvota min-naħa tal-Oppożizzjoni irid jinqasam. Jiena naħseb illi bħalma ġara din id-darba President mill-Parlament jew mhux se jgħaddi, jew jekk se jgħaddi unanimament. Però anke George Vella u Marie Louise. Ma kienx hemm il-regola imma unanimament. Minn hemmhekk kon ġejja, ġifieri l-maturità politika intwerit ukoll anke fil-vot tal-Marie Louise Colero Creca u anke l-George Vella li kien unanimu. Il-backing u l-għaqda ma toħroġ biss mill-Parlament, inti tista' toħroġ bil-backing kollu tal-Parlament. U l-poplu hemm barra m'għandux mhux maqut miegħek. Din qed naraw illi mhux għaqdet iż-żewġ partiti biss, għaqdet NGOs illi kkummentaw pożittivament fuqha, imma kif issemma isimha il-poplu Malti kollu kemm hu mal-ewwel qaliba għażla ideali, għażla tajba. U dik ittik ċertu saħħa. Anke aħna bħala kummissarji, ma kienx hemm bżonn il-qbil ta' kulħadd li nsiru però fiż-żewġ każijiet ukoll kien hemm il-qbil unanimu li aħna nsiru kummissarju. Mbagħad meta morna kemm huwa peace fuqkom imma dan, mhux biss huwa peace huwa responsabilità huwa saħħa wkoll f'dak li titieqax mbagħad aħna meta morna għal grilling fil-Parlament Ewropew, kemm Karmenu, kemm jiena, l-IPP ivvotawna biħġarhom. Il-soċjalisti votawna kulħadd ivvotalna, allura li tmur inti minn pajjiżek mhux maqsuma, li mort unanima inti minn pajjiżek, meta mort hemmhekk, jiena ġifieri l-IPP huma il-membri tagħhom il-Partit Nazzjonalista li ivvutawna bil-kbir ivvutawna. Hawnhekk fejn f'ċertu ħin tibda tinkwieta, għalfejn tibda tinkwieta. Il għaliex meta ż-żewġ partiti iridu jaqblu, meta ż-żewġ partiti iridu jaslu x'imkien flimkien, jafu kif, imma għandha tkun pereżempju okkażjoni bħal din biex nuru din l-għaqda bejnietna, hemm tant affarijiet fejn nistgħu ninaqdu biex nelbu ħafna sfidi bħalma naqadna fuq il-President il-ġdid. Hemm ħafna areas oħrajn li nistgħu ninaqdu fuqhom u hemmhekk forsi dan jista' jkun il-bidu. Jiena perswas ta' li l-President Miriam setejn ħafna f'din id-direzzjoni, setejn ħafna il-għaliex għanda komunikazzjoni tajba, għanda ġenwina ma' żewġ naħat, u ma neskludix illi meta jkun hemm xi impass bejn it-tnejn tista' tidħol
tirrimedja hi. Bħalissa għadin fi Pjazza San George qed imur għal daw il-filmati għaliex qatt ma nixba nara l-belt kif inhi disbuħija tal-belt kapitali tagħna speċjalment meta tkun ġurnata sabiħa bħal din qed naraw is-sema ċilesti f'ġurnata tar-rebbieq ma iktar tixbaħ it-temperaturi tas-sajf. U fil-fatt din hija stampa spettakolari tal-belt Valletta. Mek qed naraw Pjazza San George, minn hawn ftit ieħor Pjazza San George tkun ukoll fil-qofol ta' din iċ-ċerimonja għaliex jibda jasal il-Prim Ministru u Dottor Abela, il-Prim Ministru Robert Abela u Dottor Lidja Abela li jaslu hawnhekk f'din il-pjazza illi qed taraw minn fuq u bħalissa wkoll inżilna qed naraw il-faċċata tal-Palazz tal-Gran Mastru, dan il-palazz storiku illi dejjem kien is-sede ta' tmexxija. Minn hawnhekk dejjem kien hemm il-kap tal-Istat. Sija issa meta aħna Repubblika u anke qabel kien ukoll il-Parlament ta' Malta u kif nafu wkoll għadu kemm gawda minn restawr splendidu, sabiħ, illi ġi inaugurat propju f'nofs jannar illi għadda. U hawnhekk qegħdin ukoll fi Pjazza San George fejn minn hawn ftit ieħor jasal il-Prim Ministru Abela akkumpanjat minn Dottor Lidja Abela fejn hemmhekk jilqahom il-kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta u hemmhekk imbagħad il-Prim Ministru jingħata wkoll is-salut nazzjonali. Sa dan it-tant fuq ġewwa ta' dan il-palazz qed inġabru d-dinjitari, qed inġabru il-membri parlamentari biex minn hawn ftit ieħor ukoll fil-Palazz tal-Gran Mastru tiftaħ is-seduta parlamentari illi se tkun qed tara lin-nutar Miriam Spiteri De Bono tieħu l-ħalfa, tieħu l-ġurament tal-ħatra bħala President ta' Repubblika Maltija. Hawnhekk morna wkoll issa dawn il-filmati li qed taraw morna quddiem il-bini tal-Parlament propju fejn issa il-banda tal-Forzi Armati tibda wkoll nieżla lejn triq ir-Repubblika biex tasal ukoll fi Pjazza San George. Dawn huma filmati sbieħ tal-belt f'din il-ġurnata storika. Il-beltana tippresta ruħha ħafna dawn l-okkażjonijiet. Kont qed ngħid kif l-art imxarba, ma mlitx ta' ma ħasluha. Imma però jiena nirrakkomanda lin-nies min qed jisma' u jara li imur il-palazz għax vera saret biċċa xogħol meraviljuża. Huwa l-ikbar proġett, huwa l-ikbar proġett ta' Heritage Malta li komplementaw għax-xogħol li jagħmlu. Ħamorru naħa l-oħra tal-istudju, Massimo Aksisa. Grazzi, Ruta, ta' ftit diskussjoni għalissa se naqdu mal-kollega Glenn Falzon li kif qedna jinsab mal-ġemp tal-Palazz tal-President fejn anka hemm attività għaddejja sakemm il-mistedin diħlin ġewwa l-Palazz sabiex insegwu ċ-ċerimonja tal-ħatra. Glenn, fidejk. Tislima lilek Massimo fil-fatt minn hawn ftit tal-mumenti oħra ħajkun hawn il-Gwardja tal-Onur tal-Forzi Armati ta' Malta fejn ħadd immarċċja minn quddiem il-bini tal-Parlament ta' Malta f'Mistraħi Helsin għal hawnhekk għal Pjazza San George il-Belt Valletta. Il-kmandat tal-Forzi Armati jasal fi Pjazza wkoll ta' San George u hawnhekk jingħata s-salut ġenerali mill-Gwardja tal-Onur. Mbagħad, apparti minn hekk, il-membri parlamentari ħajdu posthom fis-sala ta' Tron u iktar tard il-Prim Ministru Dr. Robert Abela jasal ukoll fi Pjazza San George u jkun hemm jilqahom il-kap kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta. Il-Prim Ministru jingħata s-salut nazzjonali u jindaqqu 8 battuti mill-linju nazzjonali tal-pajjiż. Wara, minuti wara, il-notar Miriam Spiteri De Bono ħatkun skortata lejn is-sala ta' Tron minn uffiċjal tal-protokoll flimkien ma' żewġa wkoll. U l-Prim Ministru Dr. Robert Abela u martu Dr. Lidja Abela ħajkunu skortati mill-Kuruna tal-Forzi Armati lejn l-istess sala biex ovvjament imbagħad jibda jkun hemm it-ħejjijiet u l-aħħar mumenti biex ngħidu hekk sabiex ikun hemm il-ġurament tal-ħatra tal-President elett li mal-mument li tieħu il-ġurament tal-ħatra issir il-President tar-Repubblika b'mod uffiċjali. Kif inna ngħidu minn filgħodu l-11 il-President tar-Repubblika, il-11 il-Kap tal-Stat Malti
Ovvjament, in-nies hawnhekk bil-mod ukoll qed jistaqsu u jaraw se jiġri jew interess biex ngħidu hekk interess ġenerali biex jaraw il-President ta' Repubblika issellmilhom mill-gallerija prinċipali tal-Palas ta' Gramastru, illi hija xena biex ngħidu hekk mistennija minn nies hawnhekk fil-Belt Valletta, propjament f'Pjazza San George. Massimo. Grazie ħafna kollega Glenn Falzona hemmhekk imma ġenb il-Palazz tal-President fejn forma l-Gwardja tal-Onur ukoll u tseħħu l-ħatra hemmhekk il-President elett. Se naraw ukoll iktar tard toħroġ fil-gallerija u xejjer li daw kollha illi inġemgħu hemmhekk f'din il-pjazza. Fakkarkom ukoll li sabiex issegwu is-sit tagħna tvmnews.mt hemm ukoll intervisti esklusivi li maħniex nurhom f'din ix-xandira qegħdin hemmhekk u anke socials tagħna Instagram tvmnews.mt sabiex issegwu kummenti ta' dawk preżenti, kummenti ħelwin anke wkoll kummenti tal-ġirien ta' Miriam Spiteri da Bono. Għalissa iżda tkompli id-diskussjoni Ruth fidejk. Mela ninsabu ftit tal-ħin ieħor nibdew naraw li l-attenzjoni ħaddur issa fuq is-sala ta' Tron fil-Palazz tal-Gran Mastru fejn hemmhekk issir iċ-ċerimonja uffiċjali tal-ħatra tal-President tar-Repubblika. Konna qed nitkellmu qabel tħallna għal din id-diskussjoni. Waħda mill-ikbar prioritajiet li kellu il-President Vella kienet il-konvenzjoni għal-riforma fil-Kostituzzjoni. Rridu ngħidu li kellu l-isfida kbira tal-Covid li waqfitu sentejn. Imma kif taraw tkompli? Taraw illi hemm spazju u rieda biex il-President li jmiss tkomplija. Tkompli dan ix-xogħol li beda il-President Vella. Spazju hemm żgur għaliex ħafna nies għandhom il-perċezzjoni illi il-President huwa xi ħaġa ta' ċerimonji, però hemm ħafna xogħol x'tista' tagħmel President u fosthom din il-konvenzjoni. U rridu nifmu illi aktar ma il-President tagħmel xogħol illi imexxi wkoll il-pajjiż u l-poplu Malti il-qudiem, aktar in-nies ħajarfu illi m'hemmx bżonn li jkun hemm din id-diviżjoni politika, anzi meta m'hemmx din inti sa jkollok lil kulħadd aħna naħallu ħafna talent. Għax dak hekk u għax dak mhux hekk u qed tifhmuni x'qiegħda ngħid. Imma meta inti ikollok il-kap tal-istat illi qed tieħu inizjattivi sabiex tagħmel xogħol illi minnu n-nazzjon Malti sa jimxi l-qoddim li minnu sa jgawdi l-poplu Malti, hemmhekk għax bil-fatti, mhux bil-paroli, il-poplu jibda jifhem li aktar ma nkunu madwar mejda niddiskutu u naġixxu, aktar sa nigwadanjaw bħala poplu. Aħna poplu żgħir, kif beda jgħid Karmenu, għandna ċertu firdiet. Huwa jekk qed titkellem fuq firda tal-każini tal-banda ġol istess raħal huwa mod. Imma li titkellem fuq firda, fuq bażi nazzjonali, anke ngħid mibeda ta' nies għal gruppi ta' nies oħra. Dik hija xi ħaġa li titfana lura, dik hija xi ħaġa illi assolutament ma tġibx il-pajjiż il qudiem. Kulħadd għandu n-nies tajbin, kemm naħa kemm oħra u kemm kull naħa oħra li jista' jkun hemm. Hemm in-nies tajbin u hemm in-nies ħażina. Ejja nażlu l-aħjar tan-nies ta' dan il-pajjiż. Ejja nkunu wara il-President ħalli dak li għandu isir għal ġid tal-poplu Malti. Parit Vella. Li kumment żgħir. Miriam Spiteri da Bono, l-President il-ġdid, tgawdi rispett miż-żewġ naħat. Ir-rispett ma jqax mis-sema, ir-rispett trid terbħu int. U ħafna minn dak ir-rispett il-President Spiteri da Bono rebħitu għax mhix partiġjana, il-bib tagħha sew bħala nutar, sew bħala politika, sew bħala dejjem miftuħ għal kulħadd. Dali qed tajt Elena nifmu sow u jiena perswas li il-President Miriam se tkompli fuq dawk il-passi li qabad George Vella. Se ssib ħafna xogħol lest,
George Vella u stess ikkummenta ħafna drabi illi forsi waħda mix-xewqat illi kellu illi ma seħħitx hija l-konklużjoni fuq din il-biċċa xogħol. Jiena għalhekk l-ewwel meta rridu niftehmu, insibu kif niftehmu. Jiena Malta tgħidli fejn sejjer, inqisa ajruplan b'żewġ magni, magna ħamra u magna bluna. Jitla pilot tal-aħmar, jitfi l-magna l-bluna u nibqgħu għaddejjin b'magna l-ħamra. Jitla l-pilot tal-blu, jitfi l-magna l-ħamra u nibqgħu għaddejjin bil-magna l-blura. Irrid jasal mument illi minn ħajsuq dal-imbirek ajruplan, irrid isuqu biż-żewġ magni. Għax nimxu d-doppju, nimxu Għalhekk qed taħlu ħafna talent. Imma daw l-affarijiet li hemm bżonn. U jiena nemmen illi il-President il-ġdid Mirjam se jkollha sem qawwi f'da li qed ngħid issa, għax di urietu l-kapaċità tagħha f'dan is-sens, urietu qabel, jekk xejn urietu f'dawk is-sentejn li għamlet speaker fil-Parlament. Aħna it-tnejn konna hemmhekk, it-tnejn niftakru l-affarijiet kif kienu jimxu. Dak iż-żmien kellek żmien imqalleb, żmien turbulenti illi jien niftakar l-ex Prim Ministru, ma kienx Prim Ministru, dakinhar Mintoff, illi kien jieħu over il-Kamra tal-Parlament kollha, jieħu seduta wara seduta, tipprova taqaflu jekk tgħidlu perit il-ħin għad-dispożizzjoni tiegħek għadda. Jaqbes xi ħadd mill-oppożizzjoni jista' jieħu l-ħin tiegħi mill-oppożizzjoni kienu jtuh. Ma kienu żminijiet faċli għaliha, imma xorta xi waved Irnexxiela timxi. Irnexxiela timxi. Ma mudija tan-nar kienet. Ħafna. Illi niddubita jekk kieku kien hemm speaker ieħor mingħajr il-paċenzja tagħha, mingħajr il-perseveranza tagħha x'kien jgħaddi f'dawk is-sentej. Jiġifieri hi diġà uriet il-kapaċità tagħha, l-esperjenza qiegħda hemmhekk mhux qed nitkellmu fuq xi tifel jew tifla żgħira mingħajr l-esperjenza kollox fil-ħajja. L-università tmur, l-università l-ewwel ittik il-lezzjoni, imbagħad tagħmellek it-test. Il-ħajja le, il-ħajja l-ewwel titfeka għat-test. Imbagħad ittik il-lezzjoni wara. Il-lezzjoni toħodha wara. Dik distinzjoni kbira li forsi ma tantx insemmuha, imma Mirjam għaddiet minn dak it-test ukoll. Għalissa sakemm għaddejjin b'din id-diskussjoni qed iwaslulkom il-filmati tal-Gwardja tal-Unur u l-Banda tal-Forzi Armati qed jimmarċjaw minn Triq Repubblika biex imorru fi Pjazza San George quddiem il-Palazz tal-Gran Mastru fejn hemmhekk jiffurmaw il-Gwardja tal-Unur li bħalissa qed narawha timmarċja lejn Pjazza San George ftit wara li jasal ukoll il-Prim Ministru Abela u Dottor Lidia Abela jaslu fi Pjazza San George, ikun hemm ukoll qed jilqahom il-Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta fejn hawnhekk il-Prim Ministru jingħata s-salut nazzjonali u jindaq ukoll tmien battuti mill-innu nazzjonali. Hawnhekk qed naraw il-Gwardja tal-Unur li issa qabżet ukoll il-bini tal-qorti u dal-waqt tasal lejn Pjazza San George. F'dawn il-ħinijiet ukoll il-President elett Spiteri De Bono tiġi eskortata lejn is-sala ta' Tron minn uffiċjali tal-protokoll kif jieħu il-salut nazzjonali il-Prim Ministru flimkien ma' Dottor Abela jiġu wkoll skortati minn kurunell tal-Forzi Armati ta' Malta jidħlu fis-sala tal-Paġġi fejn hemmhekk jiltaqgħu ma' l-Speaker u anke il-President elett Spiteri De Bono. Imbagħad il-Prim Ministru Abela u Dottor Abela jiġu skortati wkoll għal postom fis-sala ta' Tron fejn hemmhekk imbagħad l-Speaker jiddikjara miftuħ seduta speċjali tal-Parlament ta' Malta biex issir iċ-ċerimonja tal-ħalfa tal-ġurament fil-kariga tal-President Mirjam Spiteri De Bono.
Waqt din iċ-ċerimonja il-President ta' Malta illi tkun ħadet u mbagħad il-ġurament. Il-ġurament tajjeb ta' min jgħid illi tiula l-Speaker tal-Kamra peress li il-President ġiet ukoll approvata mill-Kamra tar-Rappreżentanti tiula l-Speaker il-ġurament, tieħu l-ġurament u mbagħad tagħmel ukoll l-indirizz tagħha. Hemmhekk l-indirizz tagħha ħankunu qed insegwuh ukoll permezz ta' Television Malta. Hemmhekk inkunu nafu bej wieħed u ieħor anke id-direzzjoni ta' fejn se twassalna il-Presidenza Spiteri de Bono. Ma kifettu tajjeb intom, Kummissarju Dalli u Perit Vella, il-lezzjoni toħodha inti għaddej. Ġifieri jkollok sfidi li jinqalawlek mingħajr ma tkun taf. Xtaqt insaqsikom u intom it-tnejn, inta dek taħdem fl-isfera internazzjonali. Kemm huwa importanti li kap ta' stat iżomm mhux biss għajnejh u jdejh fuq il-pols tal-poplu Malti, imma anke il-minn Malta. Kemm huwa importanti? Mhix importanti, essenzjali. Anka aħna fil-livell tagħna bħala ministri u bħala kummissari dak kien huwa wieħed mill-ruoli l-aktar importanti. Aħna bħala kummissarji kuljum niltaqgħu ma' Prim Ministri, Ministri madwar l-Ewropa, madwar id-dinja wkoll għax aħna l-Unjoni Ewropea għandha l-politika tagħha internazzjonali wkoll u kull strateġija li noħorġu nagħmlu il-parti internazzjonali kif sa tiltlaqat il-kumplament tad-dinja. Ġifieri aħna il-ħin kollu għaddejjin mal-nies illi qegħdin imexxu il-pajjiżi tal-kumplament tad-dinja. Ovvjament il-President ta' pajjiż huwa importanti li tkun tafhom lil dawn il-Prim Ministri u lil dawn il-Ministri li jżomm il-kuntatt magħhom huwa parti mir-rwol essenzjali tal-President, definitely. Fil-fatt, jekk wieħed iħares lejn x'inhuma l-funzjonijiet tal-President, għax xi kultant aħna ngħidu l-President Malta figurehead mhux sempliċi figurehead, hemm ħafna funzjonijiet. U għal-kap naħseb jiena tal-aqda tal-morali li inti vera m'għandekx eżekuttiv. Huwa il-Guardian tal-Kostituzzjoni. Aħna l-ogħla liġi li għandna il-Kostituzzjoni. U l-Guardian tal-Kostituzzjoni huwa jew hija il-President. Għandek il-fatt il-liġijiet, il-proċess tal-liġijiet għandek first, second, third reading fil-Parlament, wara li għaddu irid jifferma il-President. Kif jifferma l-President biss dik il-liġi tkun tista' tmur ippubblikata fuq il-Gazzetta tal-Gvern. Għandek illi da għandu ċertu drittijiet li jista' ixolji il-Parlament jekk ikunu għaddew 5 snin mill-ewwel seduta tal-leġiżlazzjoni, jekk ikun hemm vote of no confidence fil-Prim Ministru, jista' jaħtar jew jista' jneħħi il-Prim Ministru jew il-kap tal-Oppożizzjoni kif rajna f'ħafna. Il-preżenti mexxu l-Kummissjoni tal-Ġustizzja. Eżatt. Imma mbagħad waħda mill-funzjonijiet l-iktar importanti ir-relazzjonijiet ta' Malta ma' pajjiżi barranin. U hawnhekk anki jidħol il-karattru personali meta inti tiltaqa' barra ma' dinjitajiet oħrajn, meta tirċievi diplomatics, missions, eccetera, għaw Malta, ġifieri jista' jkun u jiena naħseb illi diġà qed isir xi diskors, forsi ma nafx kif il-funzjonijiet tal-President jistgħu jitwessaw xi ftit ukoll. Kont se nsaqsilkom, xtaqt insaqsilkom, taqblu li jitwessaw il-funzjonijiet. Jien naħseb li għandhom għalfejn jitwessaw. Ma ħanati eżempju, pereżempju, waħda mill-affarijiet li għamel il-President illi jista' jagħti appointments, etc. Imma dejjem kif tajt, bil-proposti li jiġu minn il-Prim Ministri, jew mill-Gvern, jew minn ċertu Ministri. Għandu jkollu daqsxejn leeway illi jgħid isma' l-uniku appointments li jista' jagħti jew tagħti il-President illum illi l-istaff tagħha tażlu m'hemmx għalfejn jiġi rakkomandat mill-Prim Ministru jew whatever.
Imma jista' jkun hemm areas oħrajn fej il-President jista' jingħata iktar poteri, ħanajdulhom poteri. Iktar funzjonijiet. Li rridu noqogħdu attenti li pereżempju għax imbagħad il-President marbuta bil-Kostituzzjoni wkoll, tittieħu tiddefendi l-Kostituzzjoni u marbuta bil-Kostituzzjoni u hemm raġunament il-President mhix eletta mill-poplu, il-Parlament elett mill-poplu, mela jekk xi darba il-Parlament li huwa elett mill-poplu jiddeċiedi li mmorru nord, il-President ma tistax tiddeċiedi tgħid ħammorru sawt għax tiġi qisha dittatorjat inkella jekk il-poplu jew ir-rappreżentanti tal-poplu iddeċidew nord. U tgħid le sawt irid immur. Allura mbagħad ħaniġu dittatorjat lej mhix elett. Imma hemm ċertu affarijiet għalkemm mhix eletta mill-poplu illi jistgħu jingħatawla iktar free hand fihom. Mhux eletta direttament. Mhux eletta direttament. Għax eleġġew rappreżentanti tal-poplu. Imma mhix eletta. Funzjonijiet. Ekku. Jiena naħseb li għandna nużaw il-kapaċitajiet u l-ħiliet ta' kull persuna illi tokkuba din il-kariga kif semma Karm hija il-guardian tal-Kostituzzjoni, però anke l-affarijiet kif huma issem ħafna affarijiet li jistgħu isiru u li tista' tbiddel ukoll. Għax jekk inti tkun konvinċenti illi qiegħed qiegħda fit-triq it-tajba u jkollok l-approval, il-konsens tal-Parlament u tal-poplu in ġenerali, tbiddel l-affarijiet għala le, għalli mela xejmu fil-ħajja, xejmu fil-ġebel set in stone, xej, kollox. U meta inti tħares lej il-Presidenza b'mod progressiv, inti għandek l-ispazju ukoll sakemm qiegħda fi triq it-tajba li tbiddel. U timxi. Nirringrazzjawkom ħafna l-Kummissarju Ewropew Elena Dalli u l-ex-Kummissarju Ewropew Carmen Uvella daw kienu il-żewġ. Rut forsi kelma żgħira. Malajra xirridu morru. Le, biex nifirħu wkoll il-Francis Zammidimek għax issa tinsemmu wieħed u ma nsemmux l Eżattament, nifirħu wkoll aġent President ta' Malta. Ħammorru direttament fi Pjazza San George, hemmhekk inħalli fidejn il-kollega Mario Mikallef illi se jkompli bil-kummentarju tiegħu minn hawn il-qudiem. Mil-Belt Valletta, Mario Mikallef isellem il-ġdid lilkom, telespettaturi ta' Television Malta, semmija ta' Radio Malta u dawk li qegħdin isekuna permezz ta' tvmnews.mt u l-mezzi tal-medja soċjali. Għal-mument ninsabu barra l-palazz tal-Gran Mastru preċiżament fi Pjazza San George fejn il-Forzi Armati ta' Malta ffurmaw Gwardja tal-Unur b'żewġ stakkamenti ta' soldati u l-banda. Dawn rajnihom jimmarċjaw minn quddiem il-Parlament fid-daħla tal-belt sawnek biex issa huma lesti ħalli jilqgħu l-ewwel lill-Kap Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta, il-Brigadier Clinton O'Neill. Mal-wasla tal-Brigadier O'Neill fil-pjazza bħalissa l-vettura tiegħu tinsab bieħla ġewwa triq ir-Repubblika huwa jitla fuq id-dajis u jingħata is-salut ġenerali. Il-Brigadier O'Neill bi 32 sena ta' servizz fl-Armata Maltija ilu kważi sentejn fit-tmexxija tal-Forzi Armati ta' Malta. Forzi Armati li llum huma impenjati bis-sħiħ f'din iċ-ċerimonja tal-inawgurazzjoni tal-Presidenza l-ġdida. Il-Presidenza ta' Dr. Miriam Spiteri de Bono bħala l-11 il-President ta' Malta Repubblika. U hekk l-wasla tal-vettura tal-Kap Kmandant tal-Forzi Armati fi Pjazza San George fejn huwa ser jingħata is-salut ġenerali.
Dak kien is-salut ġenerali li ingħata lil kap kmandant tal-Forzi Armati, il-Brigadier Clinton O'Neill. Nistennew mument għal ieħor il-wasla fi Pjazza San George tal-Prim Ministru u s-Sinjura Dr. Lidia Abela. Il-vettura tal-Prim Ministru tidħol l-istess minn Triq ir-Repubblika skortata minn muturi mit-taqsima tat traffiku tal-Korp tal-Pulizija. L-4 ta' April ta' kull 5 snin hija stabbilita fil-kalendarju bħala il-ġurnata tal-ħatra tal-President tar-Repubblika ta' Malta. Minn hawn ftit tal-mumenti oħra, in-nutar Mirjam Spiteri de Bono tinħatar bħala l-11 il-President ta' Malta. Ċerimonja issir fis-sala tal-Gran Kunsill jew is-sala tat-Tron fejn il-mistednin diġà ħadu posthom u l-istess qegħdin jagħmlu bħalissa id-79 membru parlamentari. Ta' min jirrimarka li il-ġurament tal-ħatra jingħata bħala parti minn seduta parlamentari. B'dik tal-lum hija il-226 seduta tal-14 il-Parlament mill-indipendenza. Inkwadratura mill-isbaħ hawnhekk ta' Pjazza San George e kif il-vettura tal-Prim Ministru tiġi eskortata minn muturi tat taqsima tat traffiku mid-daħla tal-belt għal tul Triq ir-Repubblika kollha sakemm imbagħad tasal hawnhekk fi Pjazza San George fejn il-Gwardja tal-Unur hija formata mill-banda tal-Forzi Armati u għandna wkoll żewġ stakkamenti ta' soldati. Bejn l-istakkamenti se nkunu qegħdin nosservaw il-Colour Party li jinkludi l-istandard presidenzjali u l-istandard tal-Forzi Armati ta' Malta. Il-parata tal-lum tħejjiet mill-Garrison Sergeant Major tal-Forzi Armati, Warrant Officer 1, Aron Vassallo. L-imbagħad ippreżenta lill-kmandant tal-parata li huwa l-Maġġur Maurizio Scicluna fuq in-naħa ta' barra ta' Triq ir-Repubblika sabiex imbagħad immarċjaw tul Triq ir-Repubblika u iffurmaw propju postazzjoni tagħhom hawnhekk ġewwa Misraħ San George, Pjazza San George li bħallum f'temp mill-isbaħ, temp aktar sajfi milli tar-rebbija, tippresta mill-isbaħ. Tippresta ruħha tajjeb tant biex tiġi organizzata ċerimonja ta' dan it-tip. Il-belt imżejna bil-bnadar nazzjonali, l-abjad u l-aħmar, bil-George Cross. Vettura tal-Prim Ministru Onorevoli Dr. Robert Abela, kumpanjat mis-Sinjura tiegħu Dr. Lidia Abela tasal fi Pjazza San George. Il-Prim Ministru ser jintlaqa mill-Kap Kmandant tal-Forzi Armati il-Brigadier Clinton O'Neill jitla' fuq id-dajjes u jingħata huwa wkoll is-salut. Is-salut nazzjonali fejn ser jindaqqu l-ewwel 8 battuta mill-innu Malti. Dak kien is-salut nazzjonali min-naħa tal-Forzi Armati ta' Malta
lill-Prim Ministru il-Prim Ministru Dottor Abela issa qed jiġu skortati mid-deputat kmandant tal-Forzi Armati, il-Kurunell Edric Zara, għal ġewwa il-Palazz tal-Gran Mastru biex jitilgħu fuq fis-sala tal-Paġġi fejn jiltaqgħu mal-Speaker u mal-President elett. Segwina f'din it-trasmissjoni li bdiet fid-9 ta' dalgħodu it-tluq tal-President elett, Dr. Miriam Spiteri de Bono mir-residenza tagħha f'Birkirkara, it-tluq tal-President attwali, Dr. George Vella, mill-Palazz ta' Sant'Anton, il-quddiesa għal art twelidna iċċelebrata minn Monsinjur Arċisqof Charles Cicluna fil-Konkatedral ta' San Ġwan, il-mixja tal-President elett mill-Konkatedral sal-Palazz tal-Gran Mastru, u issa l-istennija għal ġurament tal-ħatra tal-President il-ġdid tar-Repubblika. Mal-wasla tiegħu hawnhekk fi Pjazza San George, l-Eċċellenza tiegħu il-President ta' Malta, Dr. George Vella, jingħata s-salut nazzjonali għall-aħħar darba u jispezzjona il-Gwardja tal-Onur. Fis-sala tat-Tron minn hawn ftit tal-mumenti oħra biss se tibda seduta speċjali tal-Parlament. Il-226 seduta tal-14 il-Parlament mill-Indipendenza. Din hija t-tieni darba fl-istorja ta' Malta Repubblika li s-seduta parlamentari għal ħatra ta' President ġdid mhix issir fl-istess binja fejn jiltaqa' b'mod regolari il-Parlament. Dan billi fl-4 ta' Mejju tal-2015, wara l-ewwel sena tal-Presidenza Kolejro Preka, il-Parlament iċċaqlaq mill-Palazz tal-Gran Mastru għal binja ġdida fid-daħla tal-Belt. Prim Ministru u martu Dr. Lidia Bela jidħlu fis-sala tal-Paġġi, jintlaqgħu mill-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti u anke mill-President elett. Dan huwa mument ta' laqgħa informali, insegwu wkoll il-ġmiel tal-Palazz tal-Gran Mastru. Palazz li għadu kemm ġie restawrat, inawgurat mill-ġdid fi proġett koordinat mill-Heritage Malta f'nofs Mejju, f'nofs anzi Jannar illi għadda. Is-sala tat-Tron hija lesta biex minn hawn u ftit tal-mumenti oħra jingħata s-sinjal biex tibda s-seduta parlamentari il-226 seduta tal-14 il-Parlament mill-Indipendenza. Xena mill-isbaħ mill-ajru tal-Belt Kapitali tagħna bi Pjazza San George lesta wkoll biex wara l-bidu tas-seduta parlamentari tilqa' fija lill-President attwali tar-Repubblika, l-Eċċellenza tiegħu Dr. George Vella u martu Miriam, għall-aħħar tislima mill-Armata Maltija lilhom. Bratt il-ħajr ukoll għas-servizz twil li Dr. Abela ta' fil-ħajja pubblika lil dan il-pajjiż b'mod partikolari l-aħħar 5 snin fejn serva bħala kap tal-Istat, President tar-Repubblika ta' Malta. Nistennew issa lill-Speaker
l-Onorevoli Dr. Angelo Farrugia jsejjaħ il-bidu tas-seduta parlamentari. Grazzi għad-direzzjoni nkomplu nsegwu wkoll dawn ix-xeni sbieħ tal-kapitali tagħna fil-ġurnata tal-4 ta' April tal-2024, ġurnata fissata fid-djarju ta' kull 5 snin għal ġurament tal-ħatra ta' President ta' Repubblika, ġurnata sabiħa għodwa li wkoll waslet biex dak kollu ppjanat fil-programm fuq barra isir mingħajr xkiel, grazzi wkoll għal forzi tal-ordni l-impenn tagħhom fosthom il-korp tal-Pulizija. Is-seduta tibda issa. Nistieden il-membri parlamentari u l-mistednin għadu mej fit-tabel tal-bidu, fl-isem tal-Missier u tal-Eben tal-Ispiritu Sant u Amen. kollu li aħna nagħmlu f'din il-Kamra jkun ta' glorja u taġġid tal-poplu tiegħek. Nistiena li inti tismewit tqaddis ismek tiġi tal-ħatek ikun li titint kif is-semek dan fl-art. Ħawża ta' kull jum għatina l-lum għaddu fiet tal-għafa għalina daħalix fil-ġib iżejżel. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier, lill-Leben u lill-Ispiritu Sant. Kemm ibidu s-sawda għadin tal-iman. Illum iltqajna biex jingħata ġurament tal-kariga ta' President ta' Repubblika ta' Malta. Kif inhi l-konsuetudni, is-seduta issa ħadd tiġi sospiża għal ftit minuti u s-seduta terġa' tirriżumi hekk kif nerġa' nidħol f'din il-Kamra akkumpanjat mill-Eċċellenza tiegħu il-President George Vella u l-President elett in-Notar Mirjam Spiteri de Bono. Is-seduta ħadd tiġi sospiża għal ftit ħin. Is-seduta parlamentari speċjali għal dastant tinsab sospiża għal wasla tal-kap tal-Istat fejn diġà qegħdin naraw il-vettura presidenzjali l-Austin Princess bil-President George Vella u s-Sinjura Mirjam Vella dieħla tul triq ir-Repubblika skortata minn membri tat-taqsima tal-Kavallerija tal-Korp tal-Pulizija. Hija drawwa li f'okkażjonijiet bħal dawn il-President ikun skortat mill-Kavallerija. Kavallerija tal-Korp tal-Pulizija li tagħti servizz ukoll f'numru ta' ċerimonjal ieħor. Illum b'sem ta' 11 il-żiemel qegħdin toffri din l-iskorta lill-President hija waħda mill-iżgħar taqsimiet fil-Korp tal-Pulizija u twettaq ħafna xogħol fil-komunità apparti l-funzjoni ċerimonjali tagħha bi skorti bħal dik li qed tagħmel illum u lil dinjitari li jkunu Malta għal żjara statali jew meta ambaxxaturi jippreżentaw il-kredenzjali tagħhom lill-President tar-Repubblika. Insegwu fuq wara tal-Kavallerija il-vettura presidenzjali l-Austin Princess. Hija waħda minn żewġ vetturi ta' din l-għamla mudell Vandlin Plus Limousine li kienu nġibu Malta biex jintużaw mill-Gvernatur u li maż-żmien wirithom l-Uffiċċju tal-President ta' Malta. Vettura li ġiet immanifatturata fis-snin 50 u daqs 15-il sena ilu kienet ġiet restawrata b'inizjattiva tal-Uffiċċju tal-President. Illum il-ġurnata tintuża għal okkażjonijiet ċerimonjali biss
bħall-okkażjoni tal-lum, il-bidu ta' presidenza ġdida. Fi Pjazza San George, il-Gwardja tal-Unur, formata mill-Banda tal-Forzi Armati u żewġ stakkamenti ta' soldati, tinsab lesta biex tilqa' u tagħti s-salut nazzjonali lill-President tar-Repubblika. Kull wieħed miż-żewġ stakkamenti għandu l-kmandant tiegħu li huwa uffiċjal fi grad ta' kaptan. Il-kmandant tal-ewwel stakkament huwa l-Kaptan Jeremy Manjon, waqt li l-kaptan tat-tieni stakkament hija l-Kaptan Marija Gutiza. B'kull stakkament iffurmat minn 30 soldat minn taqsimiet differenti tal-armata u żewġ surġenti. Il-banda li għandha funzjoni importanti fiċ-ċerimonjal, formata minn 45 mużiċist, kollha membri tal-Forzi Armati, hija taħt id-direzzjoni tal-Kaptan Jonathan Borch. Il-vettura l-Austin Princess tidħol fi Pjazza San George, taqbes id-dajjes u tieqaf preċiżament quddiem il-bieb prinċipali tal-Palazz tal-Gran Mastru. Il-President ta' Malta l-Eċċellenza tiegħu George Vella jintlaqa' mill-Kap Kmandant tal-Forzi Armati il-Brigadier Clinton O'Neill li issa se jeskortaha l fuq id-dajjes fejn jingħata s-salut nazzjonali bid-daqq tal-innu Malti. President, salute! Present on! Il-Kmandant tal-Parata l-Maġġur Maurizio Scicluna ppreżenta l-forza lill President ta' Malta u talbu biex jispezzjona l-Gwardja tal-Onur. Il-frażi preċiża li uża l-Maġġur Scicluna hija Eċċellenza. Il-Gwardja tal-Onur tal-Forzi Armati tinsab lesta għall-ispezzjoni tiegħek. U hekk propju bħalissa. Jispezzjona l-aħħar darba l-Gwardja tal-Onur bħala kap tal-Istat l-Eċċellenza tiegħu il-President George Vella. Jieqaf isellem lil Colour Party, l-istandarti presidenzjali u tal-Forzi Armati, akkumpanjat mill-Kmandant tal-Parata, mill-Kap Kmandant tal-Forzi Armati u mill-Ajutant tiegħu. Il-banda qed iddoq mużika adattata għal dan il-mument. Fil-fatt qegħdin nisimgħu s-silta bl-isem ta' Will You Be Out Tonight li hija tradizzjoni li għal dawn il-momenti il-banda tesegwixxi xi valz biex l-istil mużikali ikun aktar moderat u adattat.
Għal din l-okkażjoni il-membri tal-Forzi Armati lebsin number 1 dress li hija l-uniformi ċeremonjali. Bid-differenza prinċipali fl-uniformi bejn l-uffiċjali u l-kumplament tas-soldati hija li l-uffiċjali, jiġifieri dawk fi grad minn tieni logotunent il fuq, għandhom xabla ċeremonjali waqt li l-kumplament għandhom maqbad illi miegħu tiddendel il-bajonetta u jżommu rajfil f'idejhom. Kap Kmandant tal-Armata qed jeskorta lill President tar-Repubblika għal parti ta' fuq tal-Palazz tal-President fil-fatt propju ser jibdew telajn it-taraċ intern f'dawn il-momenti waqt illi fis-sala tat-Tron kollox jinsab lest biex fil-minuti li ġejjin Dr. George Vella jingħaqad mal-Presidenti Emeriti u n-nutar Mirjam Spiteri de Bono tieħu l-ġurament tal-ħatra bħala l-11 il-President tar-Repubblika. Din l-uniformi ċerimonjali li qegħdin naraw bħalissa żanżnet nhar it-13 ta' Diċembru li għadda għal parata ta' Jum ir-Repubblika u hija simili ħafna għal dik li l-Armata kellha qabel b'differenzi biss f'aspetti tad-disinn. Il-Gwardja tal-Unur ser tirtira issa minn Pjazza San George. Nerġgħu narawha lura aktar il-qudiem iżda fiċ-ċerimonjal ta' din il-ġurnata speċjali. Il-President George Vella jinsab akkumpanjat minn martu, Sinjura Mirjam Vella, li dejjem kienet ta' spalla għalih tul il-karriera pubblika tiegħu. Matul il-5 snin tal-Presidenza, rajnija attiva fl-appuntamenti pubbliċi tista' tgħid li kien ikollu Dr. Vella kollha fi preżenza kontinwa takkumpanjah dejjem u f'ħidma kbira li wettqet fil-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Fis-sala tat-Tron, fi ftit tal-minuti oħra tissokta s-seduta parlamentari speċjali tal-lum il-ħamis l-4 ta' April 2024. F'post prominenti, id-79 membru parlamentari, l-akbar att ta' deputati fl-istorja parlamentari ta' pajjiżna. 44 eletti f'isem il-Partit Laburista u 35 f'isem il-Partit Nazzjonalista. Fis-sala tal-Paġġi, il-President u s-Sinjura Vella jiltaqgħu mal-Speaker u mal-President elett. Sala li aktar xħadet dal-isem għaliex fi żmien l-ordni tal-Kavallier ta' San Ġwan kienet tintuża minn bosta paġġi li kienu jistennew lill-Gran Mastru. Huma mumenti intimi, laqa informali, taratti l-ħajr u awguri. Kap tal-Istat li qiegħed itemm il-kariga tiegħu fuq in-naħa l-oħra in-Nutar Spiteri de Bono li dieħla għal dan l-irwol kbir. Il-pis illi ġor fuq l-ispallejn ta' min jokkupa l-kariga ta' President tar-Repubblika. Mis-sala tal-Paġġi ser jimxu għas-sala tal-Ambaxxaturi biex imbagħad jidħlu hawnhekk fis-sala tat-Tron fejn il-President George Vella jieħu postu mal-Presidenti Emeriti. Se naraw li l-Speaker u l-President elett jitilgħu fuq id-dajis biex imbagħad titkompla s-seduta parlamentari. In-Nutar Mirjam Spiteri de Bono tieħu l-ġurament tal-ħatra bħala kap tal-Istat Malti. Dan huwa possibbli wara l-qbil milħuq il-ġimgħa li għaddiet bejn il-Prim Ministru Dr. Robert Abela u l-kap tal-Oppożizzjoni Dr. Bernard Grech u li ġie konfermat b'vot unanimu mid-deputati fis-seduta parlamentari ta' nhar l-erba' 27 ta' Marzu. Nistennew minn mument għal ieħor is-sinjal tal-qampjena, indikazzjoni li s-seduta parlamentari il-226 waħda
ta' din il-leġislatura tkompli. Xelluk. Hawnhekk. Hija fuq xelluk. Nitlob il-missitnin biex jibqgħu wieqfa sakemm ittieħed ġurament waqt is-seduta. Jiena Miriam Spiteri de Bono solennement naħlef li naqdi fedelment il-kariga ta' President ta' Malta u li skont l-aħjar ħila tiegħi li konserva, inħares u niddefendi il-Kostituzzjoni ta' Malta. Hekk Alla jgħinni. Bekk Malta għandha President ġdid. L-eċċellenza tagħha Nutar Miriam Spiteri de Bono il-11 il-President ta' Malta Repubblika li qed tiffirma l-ġurament biex dak li ħalfet bil-fom qed tissiġillah bil-firma tagħha. Anke t-tata, inti tagħmilha. Segwi bħala konferma il-firma tal-Speaker l-Onorevoli Angelo Farrugia biex membri mill-Banda tal-Forzi Armati ta' Malta ser idoqqu fanfarra minn barra s-sala e kif l-Speaker item il-firma tiegħu. Dik kienet it-tislima tal-Forzi Armati ta' Malta permezz ta' fanfarra minn 5 trumbettiera taħt id-direzzjoni ta' Trumpet Major, is-Surġent Aaron Vassallo. Min-naħa l-oħra tal-belt, mill-batterija tas-salut fil-baraka ta' fuq, sena ta' salut ta' 21 tir sparati minn 4 kanuni ta' preġġu li għandhom l-armata. Qed naraw is-soldati mill-ewwel reġiment tal-Forzi Armati jieħdu l-postazzjoni tagħhom biex imbagħad fuq l-ordnijiet li jingħataw mill-Kaptan Jean-Paul Zammit ipoġġu l-balal ġol kanun u jisparaw total ta' 21 tir. Din it-tradizzjoni għandha eru antiki li jmorru lura s-seklu 14 meta beda l-użu tal-porfli. Meta vapur kien jiġi biex jidħol fil-port ta' pajjiż ieħor, kienu jiġu sparati tiri mis-7 kanuni li l-vapur kien ikollu abbord bħala sinjal li dieħel mingħajr munizzjoni kkargat. Minn fuq l-art kienu jirrispondu bi 3 tiri għal kull kanun, 21 tir b'kollox. Dak kien sinjal ta' merħba li jistgħu jidħlu fil-port.
Soldati jpoġġu l-bala ġol kanun biex mal-ordni tal-kaptan Jean Paul Zammit jisparaw. It-tiri anka jekk vojta qegħdin irriedu din ix-xaqliba tal-port il-kbir. Hawnhekk mill-batterija tas-Salut fil-barrakka ta' fuq. Qedtilkom aktar kmieni li l-kanuni użati huma ta' preġju. Fil-fatt, dawn l-erba' kanuni li bihom qegħdin jiġu sparati dan is-Salut ta' 21 tir għandhom ma' 80 sena u bħalhom inħaddmu ma' 13,000 fl-Ingilterra bejn is-snin 1939 u l-1944. Kienu jintużaw fl-aħħar gwerra dinjija fl-Ewropa u fl-Afrika ta' fuq għal xogħol ta' artillerija. Jiġu sparati kull sena nhar il-21 ta' Settembru, jum l-Indipendenza. Dakinhar minn qrib ix-xara tal-Furjana b'tislima lit-twelid ta' dan l-istat sovran. 21 tir huma riservati għal okkażjonijiet verament speċjali għal Malta. Fosthom allura dik tal-lum. Il-ħatra ta' President ġdid tar-Repubblika. Dak kien is-Salut ta' 21 tir sparati mill-Forzi Armati membri tal-ewwel Reġiment tal-Forzi Armati ta' Malta taħt l-ordni tal-Kaptan Jean Paul Zammit. Minn hawn ftit tal-momenti oħra lura għas-sala tat-Tron fejn il-President il-ġdid taqra l-proklama u tiffirma. Billi b'riżoluzzjoni tal-Kamra tad-Deputati moddija nhar is-27 ta' Marzu 2024 jiena ġejt maħtura President ta' Malta u billi jiena ħadt u firmajt il-ġurament tal-kariga quddiem il-Kamra tad-Deputati fis-seduta tal-lum stess kif meħtieġ bl-artikolu 50 tal-Kostituzzjoni ta' Malta. Issa għalhekk jiena Mirjam Spiteri de Bono qiegħda hawnhekk narraf u nipproklama illi fl-4 ta' April 2024 skont l-imsemmija Kostituzzjoni assumejt il-funzjonijiet ta' President ta' Malta. Magħmula fil-Palazz il-Belt Valletta llum 4 ta' April 2024. Din il-proklama, Dr. Mirjam Spiteri de Bono assumiet il-funzjonijiet ta' President ta' Malta. Il-11, il-President ta' Malta Repubblika.
it-tielet mara li qed tokkupa din il-kariga, it-tielet persuna li twildet fil-Gżira Awċija, u t-tieni persuna li ġejja mill-professjoni notarili. Issegwi issa il-firma tal-proklama mill-Prim Ministru l-Onorevoli Dr. Robert Abela bħala konferma ta' dan kollu illi sar. Proċess illi nistgħu ngħidu hekk qiegħed jiġi siġillat illum wara li l-Parlament Malti l-4 27 ta' Marzu ivvota b'mod unanimu favur riżoluzzjoni li kienet issejjaħ biex in-Nutar Mirjam Spiteri De Bono tkun il-President tar-Repubblika. F'dan il-mument l-istennija għall-ewwel indirizz tal-President Dr. Mirjam Spiteri De Bono b'diskors tal-okkażjoni lill-mistednin distinti preżenti hawnhekk fis-Sala tat-Tron fil-Palazz il-Belt. Il-Kamra hija ġġornata għandna l-2 8 April fl-4 ta' nofsinhar bl-aġenda kif ġiet komunikata mid-Deputat Prim Ministru Chris Fehn fis-seduta tal-4 27 ta' Marzu 2024. Grazie. Hekk is-seduta parlamentari ġiet aġġornata u l-istedina issa hija li insegwu b'attenzjoni l-ewwel diskors tal-President mhux biss lill-mistednin distinti preżenti hawnhekk fis-Sala tat-Tron iżda wkoll lill-poplu Malti kollu. Lilkom li qegħdin issegwu bil-mezzi tal-midja mxandra u soċjali kemm f'Malta u lil hemm minn xtutna. Preżenti wkoll fis-Sala tat-Tron fuq in-naħa tal-lemin ta' Dr. Spiteri De Bono, il-Presidenti Emeriti. Isiru l-arranġamenti f'dan il-mument fuq id-dajjes biex kollox ikun lest. Ħalli nsegwu flimkien l-ewwel indirizz tal-President tar-Repubblika Mirjam Spiteri De Bono lill-poplu Malti. Tlet Presidenti Emeriti, l-Eċċellenzi tagħhom Dr. George Abela, Mary Louise Colleiro Preca u Dr. George Vella. Kif fuq il-dajjes intrama wkoll il-leġiju biex ikun jista' jitwassal ukoll dan l-ewwel diskors. Insegwu flimkien. Onorevoli membri, Presidenti Emeriti, Eccellenzi, mistednin distinti, ħuti, Maltin u Awċin. Nibda billi nirringrazzja lill membri tal-Kamra tar-Rappreżentanti b'mod partikolari lill-Prim Ministru u lill-Kap tal-Oppożizzjoni li wieħed innominani u ieħor issekondani għal fiduċja li wrew fija meta qablu għażlu li jafdaw l-dwar ta' President tar-Repubblika maħbuba tagħna Malta l-om li tatna jisimha. B'riżultat ta' dan jien ċittadina Maltija minn Għawdex fejnu. Ġejt mogħtija l-privileġġ
illi nservi lill-artna u lill-poplu tagħna flora kariga tal-Istat. Privileġġ illi miegħu iġib pisijiet kbar li jirrikjedi illi wieħed jifhem u jirrikonoxxi id-diversi angoli li għandu dan ir-rwol. Ta' importanza primarja il-wol kostituzzjonali kif naxxenti mill-Kostituzzjoni, għax dik hija l-Presidenza. Ma dan irid jiżdied dak li żviluppaw l-10 presidenti ta' qabli u inkluż magħhom l-aġent President Pawlu Xwiereb. L-aspett ħanin ta' Wenzu sosten mill-Presidenza għal bżonnijiet li jolqtu lin-nies partikolarment dawk vulnerabbli għandu wkoll jinżamm fuq quddiem. Il-ħatra tiegħi f'din il-kariga u n-nomina tal-Avukat Dr. Francis Zammid-Dimek bħala aġent President u minnaw inselmulu għax hawn qiegħed magħna. Franz. Biqbil bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra u argurju tajjeb biex f'pajjiżna bis-serjetà inwittu triq għal għaqda bejnietna ħalli flimkien naħdmu aħjar. Il-ħatra tal-President id-darba saret bl-emendi tal-2020 għall-artikolu 48 tal-Kostituzzjoni. Daw l-emendi daħlu r-rekwiżit illi l-ħatra għandha ssir bil-vot ta' mhux anqas minn 2/3 tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Din l-emenda tefet piż kbir fuq il-Gvern u l-Oppożizzjoni sabiex jagħmlu ħilithom u jaslu għal ftehim dwar in-nomina ta' President tar-Repubblika. Nifraħ lil kull min ħadem biex dan il-ftehim iseħħ. Nisqar ma tantx kienet tkun xi ħaġa sabiħa u anqas tajba illi wara li kien hemm ftehim li l-ħatra ta' President tirrikjedi l-vot taż-2/3 tal-Kamra iffaċċjati bl-ewwel test bl-ewwel eżami dawk li fuqhom kien hemm il-pejs li jfittxu qbil ma jaqblux, irrispettivament ta' minn min fl-aħħar mill-aħħar kien jintgħażel. Ir-rekwiżiti taż-2/3 mhumiex kiel. Nemmen li jiżbaljaw dawk fostna illi jitbekkew meta l-Kostituzzjoni tagħna tirrikjedi approvazzjoni ta' 2/3 bil-Kamra. Ir-rekwiżit ta' 2/3 huwa għodda li tinkoraġġixxi il-consensus building, illi tkompli tiżviluppa l-mod kif issir il-politika, tippromuovi it-tħaddim ta' dialogu, tal-perswazzjoni, tal-kompromess, imma msejsa dejjem fuq il-komprensjoni tal-preokkupazzjonijiet ta' kull parti involuta fil-proċess biex naslu rridu nifhmu l-xulxejn. Sew jekk il-kompożizzjoni tal-Kamra tkun magħmula biss minn 2 formazzjonijiet politiċi. U wkoll jekk xi darba bħalma kien hemm fil-passat ikun hemm aktar minn 2 formazzjonijiet fil-Kamra. Iżda fl-ambitu tal-liġijiet li għandna preżenti u iċ-ċokon tal-formazzjonijiet politiċi li għandna u wkoll is-sistema elettorali. Biex naraw rappreżentanza ta' aktar formazzjonijiet fil-Parlament u jkollna wkoll aktar u aktar rappreżentanza anke tal-iċkenċelluli fil-soċjetà tagħna hemm bżonn emendi li wkoll ikunu jerġgħu jirrikjedu iż-2/3 tal-vot. Ħadimna ħafna ta' f'dawn l-aħħar snin biex ressaqna il-Kostituzzjoni u l-liġijiet elettorali dejjem eqreb lej il-prinċipju ta' one person, one vote, one value. Imma naħseb wetta drabi oħra wkoll fora oħra, naħseb li għad baqa ftit xisir biex anke x'ħin niġu għal xi ħaġa bħal din immorru għal fatt li kollha nemnu illi f'pajjiżna id-demokrazija għandna dejjem inwessawha aktar. Issa.
ma niftakrux illi dis-sena, ma ninsawx illi dis-sena 50 sena minn mindu sirna Repubblika. Dakinhar ukoll kien hemm diskussjonijiet, kienu rikjesti żewġ terzi u wasalna. Nemmen li l-awgurju biex kemm jista' jkun insibu konsens fejn ikun rikjest, kif ħaddimneħ fil-passat, nistgħu wkoll inħadmuh għalli ġej. It-twaqqif tar-Repubblika kien il-kulminazzjoni, il-frott ta' żviluppi mmexxijin mill-antenati tagħna, kultant pass il quddiem u drabi oħrajn passejn lura, minn ġenerazzjoni għall-oħra. Sakemm Malta saret indipendenti fl-1964 u Repubblika fl-1974, dejjem kien hemm sezzjoni mill-poplu tagħna li baqgħet bil-weġa f'qalba illi l-protezzjoni tal-potenza Brittannika li fittixna fl-1800 imbidlet f'ħakma kolonjali bl-iskop ewlieni li sservi l-interessi tal-ħakkiem. Brajna fidejna amministrazzjoni wara oħra bdejna niżviluppaw l-oqsma ekonomiċi u soċjali ta' pajjiżna. U llum wasalna f'sitwazzjoni fejn pajjiżna maċ għandu l-pjaga tan-nuqqas ta' xogħol u qegħdin inkunu ta' refuġju għal bnedmin oħra li bħalma għamlu niesna fi żmienijiet passati qegħdin jitturufnaw ruħhom mingħajr twelidhom sabiex ifittxu ħajja aħjar fostna. Minħabba f'hekk qiegħda tirriżulta sitwazzjoni fejn qed ikollna nfluss fostna minn dawn il-barranin minn pajjiżi li jgawdu inqas prosperità minn pajjiżna. L-ewwel pass biex nintegraw il-dawn il-barranin li ġew fostna biex ifittxu ħajja aħjar fl-aħħar mill-aħħar huwa li nħadnuhom magħna u nifhmuhom. Irridu mmorru lin mill-passività tat-tolleranza li lin ukoll minn aċċettazzjoni nofskedda u ta' bil-fors għax għandna bżonnhom. Mhux biżżejjed li nikkontribwixxu b'ġenerożità fotjiet ta' flus biex tingħata għajnuna supplementari għal dik provduta mill-Istat lil min isib ruħu f'pożizzjonijiet vulnerabbli. Il-ġenerożità fil-karattru nazzjonali tagħna għandha wkoll timmanifesta ruħha b'mod aktar wiesa'. Għandha tkun il-bażi tal-operat ta' kull wieħed u waħda minna ma' xulxejn u ma' dawk li jkunu qegħdin jgħixu fostna. Irridu wkoll nkunu lesti li nirqgħu lil proxmu illi b'diversi fragrifiċċji jaħrab il-moħqrija ta' ħajja jibsa f'pajjiżu, inkluż sitwazzjonijiet ta' konflitti armati u blajnuna ta' sħabna u l-kooperazzjoni ta' sħabna fl-Unjoni Ewropea. Għandna nsibu l-mezzi biex ngħinuhom jistabilixxu ħajja aħjar. L-għaqda, it-tranquillità u s-serenità f'pajjiżna irridu l-kol kemm aħna kontinwament naħdmu għalihom. Ebda president waħdu m'għandu xi bakketta maġika biex mill-lum għal għada jġib l-għaqda u l-armonija. Hemm bżonn li nippromovu l-valuri ta' impenn u awtodisciplina. Jekk irridu li pajjiżna jibqa' jgawdi rispett, anke rispett barra minn xtutna, irridu nibdew miż-żgħar, minn età tenera fid-djar, fl-għożża tal-familja u tan-nanniet. Indaħlu fihom lan illi dak li jagħmlu dejjem jagħmluh sewwa u għas sewwa. Ma dan irridu nittrenjawhom fix-xjenza ta' ħsieb. Fejn hu Clifton? Nix naraħ. Għalik din Clifton. Mela, fix-xjenza ta' ħsieb. Ħsieb loġiku u raġunat biex ikunu kapaċi analizzaw is-sitwazzjonijiet li jsibu ruħhom fihom.
l-argumenti li jkunu qegħdin jitpoġġew qudiemhom u jaslu għal deċiżjonijiet tajba, mhux biss għalihom infushom, imma wkoll għal ġid tal-oħrajn. Hemm bżonn li b'mod konxju nnislu fihom l-imħabba l-Malta pajjiżhom. Biex dan iseħħ maġun u partijiet naturali mis-sistema edukattiva għandna nresquhom lejn apprezzament ta' sbuħija naturali ta' pajjiżna ta' Malta u għawdex tagħna. Għandhom ikunu jafu u jkunu marru fiżikament f'kull rokna ta' Malta u għawdex. Kultant laqqas pajjiżna ma jkunu jafu fejn hu. ċerta postijiet. Dan biex b'mod tangibbli ikollhom apprezzament konxju tal-ambjent naturali u fiżiku ta' pajjiżna li kull ma jmur qiegħed ikun medded. Naraw li minn ġkunitom inqarbuhom lejn il-kultura u l-istorja rikka li għandna ħalli insaħħu fihom l-apprezzament tal-identità tagħna bħala nazzjon. Niżviluppaw fihom interess fit-letteratura Maltija li dawn l-aħħar 70 sena twesset grazzi għal ħafna talent li beda jinfirex mill-ġenerazzjonijiet tal-qawm il-letterarju fis-sittinijiet sal-preżent. Irridu nagħmluhom ġelużi għall-lingwa tagħna, għall-Malti l-sien illi jaħna b'xorti tajba għalkemm poplu żgħir huwa tagħna u tagħna biss. Id-drittijiet fundamentali tal-bniedem m'għandhomx ikunu rispettati biss għaliex huma obbligu legali minqux fil-Kostituzzjoni, imma għaliex inħossuhom b'mod qawwi fil-ġewwieni tagħna. Il-bażi ta' dawn id-drittijiet huwa l-bniedem, l-individwu. Imma għandna dejjem inżommu quddiem għajnejna illi kull individwu huwa ċellula żgħira mill-massa kbira tal-umanità. L-artikolu 1 subartiklu 3 tal-Kostituzzjoni tagħna, apparti d-dikjarazzjoni tan-newtralità, jiddikjara wkoll hija Malta hija stat li jrid attivament jilħaq il-paċi, is-sigurtà u l-progress soċjali fost in-nazzjonijiet kollha. Li wieħed attivament ifittex il-paċi narah bħala estensjoni ta' drittijiet tal-individwi miġbura fil-kollettività tal-umanità. Dan għaliex l-individwi jilħqu biss il-quċċata tal-potenzjal tagħhom f'ambjent seren. It-twassieħ tal-kunċett ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem biex jinkludi fih ukoll id-drittijiet tal-umanità bħala kollettività u wkoll malbut mal-kunċett tal-Common Heritage of Mankind proponut minn Malta fin-Nazzjonijiet Uniti fi żmien 60. Għalkemm f'dal-kuntest iktar toqgħod il-kelma ġnus Magħquda fejn il-Karta tan-Nazzjonijiet Uniti tibda tagħmel ħafna enfasi fuq il-ġnus iktar minn nazzjonijiet. Għalkemm tidher ħolma mbeda, kważi utopja, għandna nisħu biex biċ-ċokon tagħna n-Nazzjonijiet Uniti ikunu fora b'aktar snien fejn tidħol il-paċi. Malta m'għandix taqta' qalba għax il-pass ikun anqas kultant minn dak ta' nemla, għax it-triq laborjuża u mimlija ħofor u ħotob. Ilu snin jinħass illi fit-tqattil tal-paċi in-Nazzjonijiet Uniti reġgħet waqgħet kważi fid-djufija tal-League of Nations qabel it-tieni gwerra. Riċentement fil-fora internazzjonali Malta komplet bil-ħidma tagħha attiva u konkreta favur il-paċi u kontra l-ħruċija tal-gwerer mingħajr distinzjoni fejn huma jew il-kawża tagħhom. Għalkemm ovvjament imħabba s-sħubija tagħna fl-Unjoni Ewropea u anke l-impenn li Malta kienet nidiet fl-ewwel konferenza ta' Helsinki li ma jistax ikun hemm rabta bejn is-sigurtà fl-Ewropa u s-sigurtà fil-Mediterran, ishom pajjiżna anke il-poplu huwa aktar u aktar konxju mill-gwerra tal-Ukrajna u mill-gwerra fil-Lvant Nofsani.
Malta qatt ma waqfet li tippromuovi l-paċi u f'din is-sena kurrenti Malta ġiet fdata biċ-chairpersonship tal-OSCE. Kienet Malta wkoll illi fit-tieni konferenza ta' Helsinki li minna ħarġet il-Charter of Paris for a New Europe li proponiet it-twaqqif ta' arranġamenti reġjonali għaż-żamma tal-paċi skont il-kapitlu 8 taċ-Charter tan-Nazzjonijiet Uniti. Il-gwerra u l-konflitti armati mhux biss jeqridu lill-umanità. L-armamenti u l-inġenji tal-gwerra jnitsu u jirqirdu wkoll il-pjaneta. Naħseb minnu tal-età tiegħi kulħadd jiftakar ta' Ċernobil u li għatem anke effetti tagħha. Fil-konfini tat-territorju tagħna rridu nkomplu nsaħħu dawk is-servizzi provduti mill-Istat għal ġid komuni taċ-ċittadini. Mhux biss fl-edukazzjoni, iżda wkoll fis-saħħa u fil-preżent għandna l-isfida li npoġġu s-saħħa mentali tal-poplu tagħna fuq quddiem u neqirdu t-tabus u l-preġudizzji dwarha. Jidher li iżda li apparti l-mart fiżiku u mentali qiegħda tinħass b'mod aktar akut marda ġdida illi dan l-aħħar daħlet b'intensità kbira fostna. Il-kilba għall-flus. Il-kilba għall-flus ħafna drabi tissarraf forom ta' korruzzjoni, indifferenza għad batijiet li jinħolqu u li jsofri ħaddieħor. Hija għar mill-vizzju tad-droga li forsi fil-perċezzjoni tal-maġġoranza tan-nies jarawha bħala l-iktar vizzju kreħ. L-imserkjen mirkub mill-vizzju tad-droga l-akbar dannu jagħmlu lilu nfusi. Minnu mirkub mill-gula għal-flus, id-danni ma jagħmlux biss lilu nnifsu, imma jagħmlu wkoll lis-soċjetà kollha. Il-governanza tajba hija kunċett li m'għandu jiġi mod il-ġenb qatt. Dan huwa parti mit-twessieħ u l-evoluzzjoni tal-demokrazija. Bdejna. Jiena qudiemkom nirringrazzja l-Alla li jien riżultat ta' qbil. Hemm riformi għad twessieħ tal-evoluzzjoni demokratika li ġew minn barra minn Malta. Imma qed ukoll li kollna suġġerimenti minn fostna. Ir-rakkomandazzjonijiet li joħorġu mill-inkjesti pubbliċi irridu naraw kif l-aħjar nimplementawhom. Inkella nkunu għamilnihom ta' xejn. Jidher li fil-każ tal-aħħar inkjesta pubblika li kien hemm dwar il-mewt taż-żagħżugħ Jean Paul Sofia, deġà qisu bdejna triq biex rakkomandazzjonijiet u f'dawn tidħol is-saħħa tan-nies tagħna jiġu adottati u l-qudiem implementati. Imma baqa' ta' affarijiet isiru mill-inkjesta pubblika riċenti l-oħra dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Qed nirreferi b'mod partikolari għal riformi li jolqtu l-medja. Nisħaq illi l-medja flimkien ma' tliet organi tal-Istat hija r-raba' pilastru fit-tħaddim tad-demokrazija. Bil-medja elettronika, il-medja verament trasformat ruħha fil-medja tal-massa. Fit-tajjeb tagħha, il-medja elettronika ta' vuċi lill-aktar u aktar ċittadini. Ovvjament, kemm il-darba nużawha sew u ma nabbużawx. L-iskrutinju tal-operat tal-gvern mhuwiex biss xi monopolju tal-oppożizzjoni fil-Parlament. Iżda l-mezzi kollha tal-medja flimkien jeżerċitaw skrutinju mhux biss fuq il-gvern, imma skrutinju wkoll fuq l-oppożizzjoni biex sew gvern u sew oppożizzjoni ikunu xprunati tnejn biex ikunu aktar iffukati ħalli jammeljoraw lilhom infushom ħajkunu sa servizz aħjar. Il-medja hija wkoll il-vuċi tal-poplu. Twassal x'qiegħed iħoss il-poplu u għandha d-dover li tivventila l-vuċijiet tal-minoranzi. Is-soċjetajiet ċivili importanti ħafna li nsimgħuhom
u naraw x'qegħdin jgħidu fl-aspetti kollha tal-ħajja ta' pajjiżna. U meta l-poplu jinġabar fit-toroq fuq il-pjazezz biex iwassal leħnu, sakemm dan isir b'mod paċifiku u assolutament nieqes minn violenza fiżika u verbali, dan huwa xejn ħlief eżerċizzju tas-sovranità tal-poplu u għandna nilqgħuh bħala tali. Li nibdlu r-rotta m'għandix tkun opportunità oħra biex nitajru. Li fl-arena pubblika quddiem kulħadd wieħed jadmetti żballu jibda l-rotta mhuwiex faċli. Ejja ma nagħmluhiex aktar diffiċli. Li tinbidel ir-rotta almenu f'dawk il-materji ta' ċerta importanza jidhirli li għandu jkun rakkomandat. U mhux it-timbrat juter. Ejjew nifirħu illi jekk insajsir żball, inġbidna lura u rranġajna. Kella ma nista' nimxu. U f'materji importanti dawn irridu narawhom bis-serjetà biex inniżlu l-għaqda u nkunu ta' eżempju. Il-persuni involuti fil-politika il-koll flimkien hemm bżonn li jieħdu ħsieb li ma jibqgħux ikunu aktar kaġun illi jnislu apatija fuq in-nies lejn il-politika. Jidher li dejjem qiegħda tiżdied fost niesna is-sentiment illi l-politika ddarras. Sentiment illi qiegħed jissarraf f'indifferenza lejn il-politika. Jekk mhux ser niffaċċjaw din is-sitwazzjoni, jaf ikollna nuqqas ta' mexxejja fil-futur minn forsi żgħażagħ tagħna. Minn dawn imma rrid insellem lil dawk il-politiċi żgħażagħ illi qegħdin isibu posthom fil-konsilli lokali u fil-Kamra tar-Rappreżentanzi. Hemm bżonn li naraw aktar u aktar minnhom jiġu fuq quddiem ħajkollhom parti konkreta u attiva fit-tmexxija u aħna rridu ninkoraġġuhom, ngħinuhom u ma' żmien nagħmluhom l-ispazju ħajidħlu flokna. Issa, Helmut. Hemm ħafna materji illi nistgħu naqblu fuqhom. U sar nagħmel l-almu tiegħi biex inkun strument ta' għaqda ħalli tola l-istima u l-profil nazzjonali u internazzjonali ta' Malta. Sezzjoni mill-poplu, dawk milli jimportom, hija tal-opinjoni illi għandhom isiru tibdiliet fil-Kostituzzjoni li jirriflettu ċerta tibdil ta' ċirkostanzi. Sar ċenn għal konvenzjoni kostituzzjonali u dan minn żmien għal żmien issemma waqt it-tliet presidenzi preċedenti. Sar ukoll ħafna xogħol fil-presidenza preċedenti mill-eċċellenza tiegħu il-President Emeritu George Vella li jidher li huwa tal-opinjoni illi la darba il-konvenzjoni tkun varata il-presidenza tieqa' hemm u tafda l-konvenzjoni fidejn persuna jew persuni li għandhom l-aħjar kwalitajiet biex imexxuha l quddiem. Jien ma dan naqbel 100%. Iżda, ovvjament, kollox jiddependi minn kemm flimkien naslu. Għal dak li jirrigwardja s-settur ekonomiku, li jkun hemm pjan fit-tul, joħloq aktar stabilità, anke fejn jidħol il-investiment lokali u barrani, imma again, u qed nisħaq apposta fuq dal-punti, mhux biex nindaħal f'xi ministeru l-aħwa ta' xemm minn don. Qed nisħaq fuq dal-punti biex iktar nġejb fuq quddiem nett. Kemm hemm bżonn li nitkellmu flimkien u fuq materji ta' interess kbir għall poplu tagħna naslu imqarbiċċa treq. Għalhekk qed nitkellem u nsemmi dawn l-qosma kollha. Għaliex anke biex pereżempju jkollok pjan ekonomiku fit-tul, aħna l-bażi tad-demokrazija tagħna hija l-alternanza tal-poter. Allura biex ma jinħolqu skossi,
Irrid ikun hemm diskussjoni u ftehim bejn iż-żewġ naħat. Inut li noqogħdu ngorru għax inti mixi hekk u inti mixi hekk. Ersqu lejn xulxejn u waraw fiex tistgħu taqblu. Irridu nfittxu modi konkreti biex b'azzjoni fost il-poplu tagħna titkattar il-fiduċja f'xulxin u fl-amministrazzjoni pubblika. Għandna nfittxu li nsaħħu l-organi u l-istituzzjonijiet tal-Istat, l-amministrazzjoni tal-ġustizzja, il-forzi taż-żamma tal-ordni. Il-ferita tal-assassinju ta' Defni għada miftuħa bereħ u minn għadu ħireġ id-demm. Hemm bżonn li dan l-episodju tal-waħx jingħalaq darba l dejjem. Inkella maħniex ser naqbdu triq għal-qudiem. Jibqa' jdur magħna u jiġri magħna il-fallout minna. U nfakkar ta' għalkemm għadda żmien konsiderevoli mill-mewt ta' Kering Grek u Raymond Kallejja, il-fatt li dawn qisu qatt ma kellhom għeluq, qatt ma kellhom closure, minn żmien għal żmien ukoll niffaċċjaw l-effetti li huma kellhom fi żminijiet oħrajn. Nonqoshom lil ħuti l-Awċin. Jekk ma nfittix toroq sabiex anke huma jħossuhom aktar qrib tal-Presidenza. Jien naf xi tfisser li tkun ġejja minn Għawdex u l-isforzi akbar li l-Awċin iridu jagħmlu kawża tal-feles baħal li jifridna minn Malta. Huwa għan tiegħi illi tul il-5 snin li ġejjin inkun viżibbli u aċċessibbli. Dan ma jfissirx li ser nindaħar f'kollox, jew li ser nitkellem fuq kollox, xemm minn dan. Ifisser li nitkellem biss fil-beraħ meta jkun jidilli li jekk hemm bżonn u li s-sitwazzjoni hekk tkun tirrikjedi. Nixtieq li l-Presidenza tal-5 snin li ġejjin tkun magħrufa bħala l-Presidenza tan-nies u għan-nies. Nfakkarkom l-aħwa li ħadtu xejn. Ebda wieħed jew waħda minna mu akbar minn Malta. Dan jinkludi iż-żewġ partiti l-kbar. Jiena naf perswazzjoni illi ż-żewġ partiti jridu l-ġid ta' Malta. U f'dan ir-rigward nappella liż-żewġ mexxejja li naf li jridu l-ġid ta' pajjiżna biex ikunu strumentali ħalli b'mod konkret u tanġibbli juru l-imħabba li huma għandhom għal Malta u nisa tiġi l-ewwel qabel kollox. Anke mħabba żgħar u ċ-ċittadini l-oħra li tiġi qabel l-imħabba l-partit għax il-partit qiegħed hemm b'istrument biex il-pajjiżna u n-niesna noħduhom iktar il-qudiem. U l-eżempju tal-mexxejja jiġbed is-segwaċi warajhom. Ikollu effett li jimmodera il-ħruxija ta' ċertu partiġjaniżmu. U nemmen ukoll li d-disciplina interna fil-partiti hija l-bażi ta' imġiba korretta anke meta partit jitla fil-gvern. Nemmen li minn hemmhekk u sta anke għal-mexxejja. Il-mexxej ta' partiti kollu pispir fuqu. Illi ta' madwaru dawk li jasperaw għal servizz fil-karigi tal-Istat ikunu jafu illi hemm limiti illi fl-imġiba tagħhom ma jaqbżuhomx. Forse qed tgħidu din dal-għodu biġġejja. Nassigurakom illi dawn huma affarijiet li kważi ilhom jgħaddu minn moħħi minn qabel ma tfajt sieqi fil-politika. U jgħidu li ma nbdilx. Forsi għadni nistenna li hemm ħafna iktar tibdiliet bżonn jużi. L-istess għadni nara ċerta affarijiet. Biss ma naqtax qalbi waqqas intom.
għaliex nemmen li aħna bħala poplu għandna l-kwalit tajba, l-aqal, l-impenn, il-galbu u għandna wkoll imħabba l-ulidna u għalu li tulidna illi jtembu tagħna biex noħolqulhom Malta aħjar. Nirringrazzjakom. Dak kien l-ewwel indirizz tal-eċċellenza tagħha l-President ta' Malta, Dr. Miriam Spiteri de Bono, preżenti fis-sala tat-Tron fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt, il-Prim Ministru, l-Speaker, il-Kap tal-Oppożizzjoni, membri parlamentari Ewropej, Presidenti emeriti u ex-Prim Ministri, il-Prim Imħallef u l-membri tal-Ġudikatura, familjari tal-President il-ġdid u ħbib tagħha, membri tal-Korp Diplomatiku flimkien ukoll ma' awtoritajiet oħrajn, ċivili u ekleżjastiċi. L-applaws mill dawk preżenti hawnhekk. F'dan il-mument il-President il-ġdid u żewġa, Dr. Anthony Spiteri de Bono, se joħorġu fil-gallerija tal-Palazz isellmu lin-nies fi Pjazza San George u l-dawk kollha li qegħdin isegwu permezz tal-midja imxandra u soċjali. Tislima ta' Dr. Spiteri de Bono lilkom il-koll Maltin, Awċin, barranin li tgħixu hawnhekk fil-Gżejjer Maltin. Kif ukoll lil-Maltin li jinsabu jgħixu f'pajjiżi oħra. Inaqdu magħhom fil-gallerija l-President Emeritu Dr. George Vella u s-Sinjura Miriam Vella, il-Prim Ministru Dr. Robert Abela u Dr. Lydia Abela, u issa wkoll il-Kap tal-Oppożizzjoni Dr. Bernard Grech u s-Sinjura Emery Grech. Dan huwa mument simbolu tal-għaqda li kull min okkupa l-karika ta' President fl-istorja ta' Malta Repubblika stinka għalija. Kulħadd bil-mod u l-istil tiegħu. Iżda kulħadd ban wieħed dak li huwa tal-aħjar ġid għall-poplu Malti. Smajna ftit tal-ħin ilu diskors indirizzat lilna l-koll. Il-poplu Malti kollu intom li qegħdin issegwu din it-trasmissjoni diretta fuq Television Malta, Radio Malta, TVM News.mt, intom li tinsabu miġbura hawnhekk fi Pjazza San George, grazzi għall-impenn tat-tmexxija u l-ħaddiema kollha tal-Public Broadcasting Services li qed jagħmlu din ix-xandira possibbli. Naturalment dan huwa mument ta' sodisfazzjon personali għall-familja Spiteri de Bono kollha, għall-koppja Miriam u Anthony Spiteri de Bono, għat-tlet uliedhom Elena, George u Marija Kristina bil-familji tagħhom u għall-erba' neputijiet Alexandra, Paul, Pippa u Beppe li jagħmlu lill-eċċellenza tagħha l-President u lil Dr. Spiteri de Bono nanniet tagħhom. L-awguri tagħna wkoll lil Dr. Miriam Spiteri de Bono għall-ħatra tagħha bħala President u lil appoġġ unanimu li kisbet mill-Parlament ikompli jissarraf f'persuna li taqqat lill poplu Malti u Awċi u li f'dan l-irwol tkun gwardjan għas-sis tajba tal-Kostituzzjoni tagħna. Lill-President Emeritu George Vella li dalwaqt jalaq 82 sena nirringrazzjawh tas-servizz li ta' lill-pajjiż fis-snin twal ta' impenn fil-ħajja pubblika u nawgurawlu għomor twil u ħieni. Il-President u Dr. Spiteri de Bono issa se jidħlu fis-sala tal-Ambaxxaturi, sala riservati għal okkażjonijiet speċjali wkoll, fosthom ġuramenti ta' Prim Ministri, ġuramenti ta' kabinetti ta' ministri wkoll tul l-istorja ta' Malta indipendenti, fejn imiss parti oħra miċ-ċerimonjal tal-ħatra ta' kap ġdid tal-Istat. Jinaqdu magħhom il-Prim Ministru Dr. Abela,
l-Speaker, l-Arċisqof, il-Prim Imħallef u s-Sinjura Ketkuti u l-Presidenti Emeriti. Propju hawnhekk, f'din is-sala, il-President se tiffirma l-istrumenti tal-ħatra bħala kap tax-xirka ġieħ ir-Repubblika u tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. Bil-ħatra tagħha bħala President, awtomatikament ser tkun qed tissieħeb ukoll fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu, fil-grad ta' kumpann tal-Unur. Dan huwa l-ogħla unur fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu, grad li fl-istorja sal-lum kien ingħata lil 16 persuna bejn presidenti u prim ministri. L-aħħar wieħed, Dr. Robert Abela, mal-ħatra tiegħu bħala kap tal-Gvern fl-2020. Dr. Spiteri De Bono issa hija 17 persuna li ser tkun qed tingħata il-grad ta' kumpann tal-Unur. Din hija ċerimonja qasira imma simbolika ħafna. L-imbagħad tilħaq il-qofol tagħha kull sena nhar it-13 ta' Diċembru meta l-President fjum ir-Repubblika tagħti unuri lil persuni jew gruppi bħatrit fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu jew fix-xirka ġieħ ir-Repubblika jew bloti ta' midalji għal qlubija jew għal qadi ta' Repubblika. Malta provda twaqqif tax-xirka ġieħ ir-Repubblika u l-Ordni Nazzjonali tal-Mertu u billi l-att li waqqaf ix-xirka u l-ordni jipprovdi li l-President ta' Malta jkun il-kap tax-xirka u tal-ordni msemmija. U billi jien għandi l-kariga ta' President ta' Malta. Issa għalhekk jiena Miriam Spiteri De Bono, President ta' Malta, b'dan nafża illi llum jien assumejt il-funzjonijiet ta' kap tax-xirka ġieħ ir-Repubblika u l-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. Magħmula fil-Palazz Valletta illum 4 April 2024. President iffirma l-istrumenti tal-ħatra bħala l-kap tax-xirka ġieħ ir-Repubblika u tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. Il-Prim Ministru, Dr. Robert Abela, jiffirma żewġ dokumenti bħala konferma fil-preżenza tal-Kanċillier tax-xirka ġieħ ir-Repubblika u l-Ordni Nazzjonali tal-Mertu, is-Sur Ryan Spanjol, li huwa s-Segretarju tal-Kabinett, fil-preżenza wkoll tar-Reġistratur, id-Deputat Kmandant tal-Forzi Armati, il-Kurunell Edric Zara. Nistgħu ngħidu li din hija l-aħħar parti taċ-ċerimonjal uffiċjali hawnhekk ġewwa il-Palazz tal-Gran Mastru. Minn hawn ftit tal-mumenti oħra ser ikun hawn waqfa żgħira. Il-Parlament ta' Malta provda twaqqif tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu u billi l-att li jwaqqaf l-ordni jipprovda li l-President ta' Malta għandu bis-saħħa tal-kariga tiegħu ikun kumpann tal-unur tal-ordni msemmi. U billi jien għandi l-kariga ta' President ta' Malta. Issa għalhekk jiena Miriam Spiteri De Bono, President ta' Malta b'dan nafsa illi llum jien arċivejt l-insinja ta' kumpann tal-unur tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu magħmula fil-Palazz Valletta llum l-4 ta' April 2024. U hekk il-President Spiteri De Bono hija 17 il-persuna illi ingħatat dan l-ogħla unur mill-Istat fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu fil-grad ta' kumpann. Kumpann tal-Unur. Prim Ministru wkoll jikkonferma dan bil-firma tiegħu ċerimonja uffiċjali fil-Palazz tal-Gran Mastru toqrob lejn tmiema ser ikun hawn ftit tal-ħin riservat ukoll biex b'mod informali u fil-privat il-President tiltaqa' mal-mistednin distinti. Ninsegwu wkoll is-Sur Ryan Spanjol ilibbes ir-rużetta fuq il-pavru tal-President il-ġdid.
Min-naħa tiegħu bħala il-Kanċillier tax-Xirka ġieħ ir-Repubblika u l-Orti Nazzjonali tal-Mertu biex bekk ir-rużetta hija simbolu uffiċjali ta' din l-onorifiċenza mill-Istat fil-grad ta' kumpann tal-Unur lill-President Dr. Miriam Spiteri de Bono. Issa jkun ftit tal-ħin privat waqfa qasira, minn hawn ftit tal-momenti oħra jittieħdu wkoll ritratti uffiċjali tal-okkażjoni waqt li fuq barra fi Pjazza San George ser inkunu qegħdin insegwu wkoll il-formazzjoni mill-ġdid tal-Gwardja tal-Unur tal-Forzi Armati ta' Malta biex fil-ħruġ mill-palazz il-militar isellem lill-President għall-ewwel darba jagħtiha is-salut nazzjonali. Minn ħatija nistgħu ntemmu hawnhekk dan il-kummentarju ta' din il-parti taċ-ċerimonja inkun magħkom aktar il-qudiem hekk kif imbagħad il-Forzi Armati ta' Malta minn Pjazza San George jerġgħu jagħtu is-salut nazzjonali din id-darba l-ewwel darba kif għattilkom lill-President il-ġdida. Mario Mikallef isellmilkom il-linja lura fi studios fi Gwardamanġa fejn ser tkompli din it-trasmissjoni diretta. Grazzi ħafna mek lill kollega Mario Mikallef li tana kommentarju dettaljat ta' dak kollu illi rajna fuq l-screens tagħna primarjament il-ħatra ta' Miriam Spiteri de Bono bħala il-11 il-President tar-Repubblika. Segwejna wkoll b'mod sieħ id-diskors tal-President, l-ewwel diskors tagħha fit-tmun tal-pajjiż issa bħala President tar-Repubblika. Fil-fatt kellha diskors pjuttost b'saħħtu fejn tkellmet favur il-paċi u kontra l-gwerra, dit messaġġ ukoll kontra l-abuż ta' ħaddiema barranin u favur integrazzjoni sħiħa. Tkellmet dwar il-konvenzjoni kostituzzjonali li ma' konvenzjoni kostituzzjonali tajjeb li ngħidu mbdiet iżda ma tlaqqax taħt il-President George Vella. President George Vella fil-fatt f'waħda mill-intervisti tiegħu qal li dan huwa mid-dispjaċiri tiegħu illi ma laħaqx għamel il-konvenzjoni kostituzzjonali. Il-bżonn ukoll ta' parlament aktar rappreżentattiv illi kull vot ikun accounted for, li kull vot ikun jott aktar li konna rappreżentanza akbar anke mill-sferi kollha tal-klassi politika Maltija. Għaddiet ukoll mod leġġer ħsieb lill-Ministru għall-Edukazzjoni li kien preżenti għaltu sabiex fil-settur edukattiv fil-iskejjel Maltin jiġi mallem aktar il-ħsieb kritiku, tkellmet dwar l-importanza illi l-ħsieb kritiku ikun imrawem fit-tfal fiż-żgħażagħ Maltin u Awċin. Ukoll fl-ħarnet tkellmet ukoll anke dwar l-importanza tal-medja fid-demokrazija bħala raba pilastru tad-demokrazija f'kwalunkwe demokrazija u anke l-istess ovvjament fir-Repubblika ta' Malta. Il-President Miriam Spiteri de Bono, il-President qalet id-diskors ukoll billi qalet illi ħadd ma huwa akbar mill-pajjiż u kulħadd qiegħed hawnhekk sabiex servi lil pajjiżu. Fil-jiem illi għaddew il-kollega Ruta Majra mill-Kamra tal-Aħbarijiet intervistat lill-President dakinhar President elett Miriam Spiteri de Bono fejn tkellmu dwar diversi temi. Fil-fatt issa se nkunu qed inwaqfu għal ftit momenti din ix-xandiera sabiex ngħaddu sabiex insegwu din l-intervista mal-President Nutar Miriam Spiteri de Bono. Insegwu. Manna nilqgħu l-Eċċellenza Miriam Spiteri de Bono. Din hija intervista li qed tintwara proprju wara il-ġurament tal-ħatra tagħha bħala il-11 il-President tar-Repubblika ta' Malta. Eċċellenza, nilqek f'din l-intervista l-ewwel darba illi qed titkellem biex ngħidu hekk mal-udjenzi tal-Istazzjon Nazzjonali. L-ewwel ħaġa qatt stennejt illi tkun offruta din il-kariga? Ifimni kien hemm drabi oħra. Meta f'ċerta kurituri stemma ismi iktar minn darba. Imma ngħidlek il-verità, dan l-aħħar kont drajt u ntfajt id-dar nagħmel ix-xogħol notarili tiegħi. Ġifieri dan l-aħħar tista' tgħid li qisni kont bdejt ninħeba. Din hija ħatra li ġiet wara li saru anke emendi fil-Kostituzzjoni, emendi importanti, għaliex biex jilħaq President irid ikun hemm iż-żewġ terzi, bil ta' żewġ terzi tal-Kamra, mhux tal-li kien hemm vot unanimu tajjeb li ngħidu mhux l-ewwel darba, ma l-ewwel darba illi kellna
president eletta bil-emendi il-ġodda li daħlu fil-Kostituzzjoni. Il-fatt illi gvern u oppożizzjoni tkellmu dwarek u qablu dwarek illi inti il-persuna idonea biex timla il-kariga ta' President ta' Malta, dan huwa privileġġ għalik. Ovvjament dik il-wirja ta' fiduċja li t-tini ċerta kuraġġ. It-tieni il-fatt li d-darba l-unanimità tal-Parlament għandha tifsira ta' aktar peace mill-unanimità ta' qabel. U kol tinkoraġġini illi nagħmel ħilti biex inġib laqda għaliex ma kienx tkun ħaġa sabiħa kieku l-ewwel ikunu ftehmu fuq emendi u mbagħad ma jiftemux fuq persuna kienet min kienet ta' mhux qed nirreferi għalija. Ifhimni l-ewwel ftemna kif sa naħdmu. Ma ġejna biex naħdmu weħelna. U naħsibx li kienet tkun xi ħaġa sabiħa. U t-tielet, inti meta taf li għandek il-fiduċja tal-gvern u l-oppożizzjoni, int dik iktar minn privileġġ, dik titfa' fuqek pis akbar ta' għaliex iktar ikun mistenni minnek u iktar ikun mistenni mill-poplu. Għax inti il-President ta' Malta, inti il-President tal-Maltin u l-Awċin kollha. Għandek ir-rwol tal-Istat, il-rwol purament kostituzzjonali, imma mbagħad il-Presidenza għandha rwol ukoll filantropiku li jien naraħ qisu r-refuġju tan-nies. Tan-nies il-vulnerabbli u l-dawk li għandhom bżonn. Eċċellenza, għal min għandu żmienu jafek lilek bejn l-1996 u l-1998, inti kont speaker fi żmien turbulenti għal pajjiż. Imma madankollu rnexxielek tiġbed l-ammirazzjoni ta' ħafna għal kif int ħdimt u aġixxejt korrettament u kollox kien f'postu kif suppost. Dik l-esperjenza lilek, kif se tkompli taġnek issa anke fil-prinċipji li inti titkellem ħafna fuqhom? L-għaqda, il-ġustizzja soċjali u l-onestà. Dawn huma prinċipji li lilek naħseb għaġnuk. Efhem, dejjem ipprovajt li nkun korretta fil-konfront ta' dawk li jkun hemm madwari u l-sitwazzjoni tolqothom. Fi żmien li semmejt int is-sitwazzjoni kienet tolqot lil poplu Malti u għawdex kollu. U il-prinċipji li jkunu maġunin ġo fejk dawn iġġorhom miegħek sal-mewt. Kull fejn tkun. Nipprova dejjem illi nkun anke ġusta ma' kulħadd. Anke mas-sitwazzjoni. U ma lilin mill-problemi immedjati tas-sitwazzjoni li nara fil-bot. Ebba, ifhimni ħannejtlek, il-pisijiet ikunu hemm, mbagħad jien għandi difett kbir. Illi noqgħod newden, illi stajt għamil taħjar, illi ma tajtx l-almu tiegħi kollu, u ma żmien anke isa protezzjoni tiegħi nnifsi. Għandi d-disciplina li ngħid, issa għandi dil-biċċa xogħol, ejja ħannara u nagħmilha mill-aħjar li nista' x'inkella noqgħod ngħid li u nibda ħossni gilti fuq l-emmulaw. Għandi difett, naf, imma drajt nikkontrollah. Permetti li ngħidlek mhux difett imma dak, jista' jkun preġju, għax li jkollok xi ħaġa kif għandek int, kif qed tgħid int hija preġju. Li taħseb dejjem kif tista' tkun aħjar. U hawnhekk forsi jġibni wkoll fuq aspetti ieħor, smajna lill-Prim Ministru u anke lill-Kap tal-Oppożizzjoni fil-Parlament jistqarru li inti il-persuna li taf taħdem għall-għaqda fil-pajjiż. Xi tfisser għalik l-għaqda? Jien nixtieq li nagħmilha il-pedament ta' kif fil-futur, speċjalment f'sitwazzjonijiet diffiċli, nitkellmu u naġixxu ma' xulxin biex noħorġu minn żminijiet li jistgħu jkunu diffiċli.
Għaliex? Għax jidna minn ħafna l-pajjiż bħal-familja. Ejja anke nitkellmu forsi kultant nkunu anke guffi ma' xulxin. Imma hawnhekk, hawn ġew. Hemm barra minn xtutna pon wieħed irridu nkunu. Pon wieħed. U rridu nagħtu eżempju. Aħna, l-anzjani, l-żgħażagħ u l-tfal minn xkunitom biex jitalmu, jikkoordinaw, jaqsmu l-idejat, jiddiskutu u anki jekk fl-aħħar ma jaqblewx. L-esperjenza ta' kif ikunu saru jafu l-xulxin fid-diskussjonijiet, forsi f'sitwazzjoni oħra, dik tgħinhom biex imbagħad f'sitwazzjoni oħra jaqblu. L-attitudnijiet tagħna lil xulxin. Aħna huma. Dawk tagħna, dawk ta' kontra tagħna. Dana jien naħseb li rridu we instill in the young ones mill-ewwel ndaħlulhom ċerta aċċettazzjoni ta' xulxin. Jiena l-kelma tolleranza ma toġobniex da. Nara birda, nara passiva. Trid taċċetta u tħaddam miegħek. U tara wkoll, rara dak li għandek quddiemek għaliex qed jirraġuna bil-mod qed jirraġuna. Biex inti tifhmew. Il-presidenza għadha tibda tiegħek fl-ewwel ftit momenti. Fejn tara sejra? X'inhi x-xewqa tiegħek fuq xi ħidma partikolari li tixtieq tħaddem fil-presidenza tiegħek? Ifhimni, għadni ma nafx. Għadni ma nafx għaliex irrid insib saqajja. Anki jekk ġo moħħi qiegħda naħseb fuq ċerta affarijiet. Għadni ma qsamthom ma' ħadd u m'iniex f'pożizzjoni illi ngħid kif sa nsib u jekk għandi idea tistax titħaddem. Qed nifhemu jew kif sa titħaddem. Biss nixtieq lill-presidenza tiegħi tkun il-presidenza apparti u dak dejjem fuq quddiem-net. Forsi ħafna drabi n-nies hemm barra jaħsbu l-presidenza hija l-Community Chest Fund. Il-presidenza l-ewwel u qabel kollox hija dak li hemm fil-Kostituzzjoni, il-wol kostituzzjonali. Imma mbagħad għandha l-aspetti l-oħra. U jien nixtieq imma li din il-presidenza tkun il-presidenza tan-nies u għan-nies. Il-familja tiegħek kif ħadu għall-aħbar? It-tfal kuntenti, it-tfal batewta. It-tfal batew. Bommhom taħdem biex tmantilni l-familja u dedikata għax jien ukoll nemmen illi anke dawk li jaħdmu fil-partiti inti taħdem fil-partit għax temmen li ċerta toroq ikunu aħjar għal Malta. Dejjem Malta fuq quddiem, anke fil-partiti, nemmina ħafna dik. Msiekin ħanejdlek, jien familti ma kellix rejb, kelli ta' fi żmien, kelli individwi li jgħinuni anke biex trabbew. Imma kuntent immens. Iż-żarnet ċitati għandi l-ikbar nepputija għandha 14 u iż-żgħir sajara 5 eċitat immens. Naf li xi ħadd qrib tiegħek, qrib qalbek kien il-papa tiegħek, Pawlu Żammit. Iva. Li kieku qiegħed hawn u qed jara li t-tifla tiegħu issir President, x'tgħidlu? Meta l-pa qatlu li jien attiva fil-Partit Laburista dak iż-żmien. U anke ħriġ tal-ewwel elezzjoni, il-pa qalli kelma waħda qalili bl-Ingliż. Qalli jien binti kelma waħda ngħidlek. Don't put your trust in princes. U qalli u ftakar oħra magħha, qalli there but for the grace of God go I. Qalli dawk iż-żewġ affarijiet nixtieqek tiftakar. U ħatibqa' tiftakarhom f'idmietek? Nista' ngħidlek li mexxewni ħajti kollha. Sissa. Nirringrazzjak, Eċċellenza. Nirringrazzja lilek u lill-poplu Malti kollu tal-merħba u tal-mod kif laqani qatt ma bsarta. Rut qatt ma bsarta. M'għandix kliem biex nirringrazzja.
Grazzi. Dik hemmhekk għandna kemm segwejna intervista li ħadna fil-jiem li għaddew li ħadet il-kollega Ruth Amajra mill-Kamra tal-Aħbarijiet mal-President issa eletta bħala President uffiċjalment Miriam Spiteri de Bono. Kemm sabiħ anke smajna kemm il-darba tgħid li din hija presidenza min-nies u għan-nies anke fid-diskors tagħha. Smajna kemm il-darba li l-pajjiż huwa l-ewwel li ħatmu akbar mill-pajjiż. Tkellmet anke fi żmien dwar iż-żmien li hija kienet fil-politika anke meta servit bħala speaker li tkellmet dwar il-valuri li kienu jixprunawha bħala politika dak iż-żmien bħala speaker li tkun hemmhekk inti taħdem sabiex tibdel id-direzzjoni tal-pajjiż f'dak li temmen fih inti. Se naqdu issa f'kollegament dirett minn hawn lejn il-Pjazza San George fil-Palazz tal-President fejn hemm il-kollega Glenn Falzon li segwa dak kollu li kien għaddej għadu hemmhekk u se jagħtina l-atmosfera forsi dak li għaddissa wara li sarajna l-ħatra tal-President Miriam Spiteri de Bono. Glenn, fidejk. Tislima lilek Massimo u l-dawk li qegħdin isegwu il-programm speċjali fuq il-PBS. Issa ovvjament wara lajna l-ħatra tal-ġurament b'mod uffiċjali issa li għandna President ġdid tar-Repubblika l-11 il-waħda fl-istorja tal-pajjiż minn l-pajjiż sar Repubblika fl-1974. Issa l-attenzjoni ħaddur fuq l-ewwel impenn biex ngħidu hekk uffiċjali tal-President il-ġdid fejn issa minn ħin għal ieħor ħirġa barra mill-Palazz tal-Gran Mastru fejn ħajkunaw l-istakkamenti tal-Forzi Armati u l-Gwardja tal-Onur u ovvjament hemmhekk ħajsir is-Salut Nazzjonali fejn il-President il-ġdid ħad ispezzjona il-Gwardja tal-Onur għall-ewwel darba. U biex ngħidu hekk qed tagħmel dan bħala l-ewwel l-irwol, l-ewwel impenn, l-ewwel commitment biex ngħidu hekk illi ħadd tkun qed tagħmel wara li toħroġ mill-Palazz tal-Gran Mastru. Min hemmhekk ta' min jgħid ukoll illi ħatkun qed iżżur il-monument tal-gwerra illi hemm fil-Furjana. Hemmhekk se jitpoġġew kuruni tal-fjuri ovvjament biex jitfakru il-vittmi tal-gwerra. Din hija wkoll parti mill-protokoll biex ngħidu hekk, parti miċ-ċerimonjal li hija importanti li bħala President tar-Repubblika tagħmel daw l-ewwel ġesti tagħha f'din il-ġrajja l-ġdida għalija biex ngħidu hekk u tibda timmarka l-impetu tagħha bħala President il-ġdid tar-Repubblika. Ta' min jgħid ukoll li għalkemm hawnhekk in-nies battew xi ftit meta mqabbel ma qabel meta kien hemm il-ġurament tal-ħatra, xorta taw in-nies jistennew minħabba l-fatt li kif għattilkom il-President issa ħat ispezzjona il-Gwardja tal-Onur u ovvjament tista' tkun ukoll okkażjoni oħra sabiex in-nies jitkellmu u jilqgħu u jagħtu merħba għall-ewwel darba biex ngħidu hekk lill-President il-ġdid issa tar-Repubblika. Issa daqshekk President elett iżda saret President tar-Repubblika. Kif inna nispjegaw u ngħidu matul daw il-kollegamenti. Bħalissa kif qal tajjeb il-kollega tiegħi Mario Mikallef fil-kommentarju ħajkun hemm riċeviment żgħir hemm waqfa privata qasira biex ovvjament l-affarijiet ikunu jistgħu jsiru b'mod gradwali bil-mod il-mod biex imbagħad hemmhekk xintlesti mill-impenn li għandha hawnhekk fi Misraħ San George fejn hawn l-affarijiet kollha ippreparati biex ngħidu hekk hemm it-tapit l-aħmar lest is-soldati tal-Forzi Armati qegħdin ukoll ħejjin għall-impenn tagħhom illi jmiss is-Salut Nazzjonali hija tispezzjona il-Gwardja tal-Onur u wara minn hawnhekk kif ġa qedtilkom ħaterħi triqita lejn il-monument tal-gwerra illi hemm il-Furjana. Hemmhekk flimkien mal-Prim Ministru se jitpoġġew kuruni tal-fjuri sabiex jitfakru il-vittmi tal-gwerra. Ovvjament matul il-ġurnata ħadna wkoll diversi kummenti ta' nies li kienu preżenti hawnhekk f'Misraħ San George għal dawn l-aħħar tista' tgħid sa tgħid 3 sigħat. U fost il-kummenti li rnexxieli nislet biex ngħidu hekk kien hemm il-kuġin tal-President tar-Repubblika, ġifieri il-familja tagħha min-naħa waħda tal-ġenituri tagħha, il-kuġin tagħha niżel
niżel Malta minn Għawdex sabiex ikun jista' jsegwi b'mod dirett il-ġurament tal-ħatra tal-kuġina tiegħu u tagħna kummenti esklusivi lilna bħala stazzjon nazzjonali u tkellem dwar il-gburija illi jħoss li jara li minn kuġini żgħar jiftakara jilagħbu flimkien Għawdex meta kienu żgħar. Ovvjament issa tjara fl-ogħla kariga illi għandu l-pajjiż skont il-Kostituzzjoni. Dal-kummenti u oħrajn dwar l-esperjenzi tagħha ta' nutar, dwar l-esperjenzi tagħha bħala persuna viċin iż-żgħir, dwar l-esperjenza tagħha persuna viċin in-nies u viċin il-persuni vulnerabbli fis-soċjetà u dan ukoll sar aċċenn għalih fid-diskors tagħha kemm huwa importanti li l-kap tal-Istat ikun viċin għan-nies, presidenza minn nies għan-nies. L-eċċellenza tagħha qalet u din hija importanti minħabba l-fatt li l-President irid jidher li qiegħed man-nies tat-triq, qiegħed man-nies jinżel għal-livell tagħhom, ikun jista' jħoss il-polz tan-nies u l-interessi, l-bżonnijiet tagħhom x'inhuma. Semmit ukoll fid-diskors tagħha diversi temi fosthom l-abbużi f'ħadina barranin, is-sem tan-nisa fil-politika, l-importanza li jkun hemm it-trasparenza u l-governanza tajba fil-politika u aspetti varji oħrajn mid-diskors tagħha illi għadna kismena flimkien fuq l-istazzjon nazzjonali. Qabel intemma hawnhekk dal-kollegamenti nfakkarkom illi issa nistennew l-aħħar minn ħin għal ieħor li konna l-ispezzjoni tal-Gwardja tal-Onur qisu l-ewwel impenn uffiċjali tal-President il-ġdid fejn l-soldati ħajselmula għall-ewwel darba bħala l-kap tal-Istat Malti 11 wieħed kif ilna ngħidulkom u wara flimkien għall-Prim Ministru se jerħula lejn il-Monument tal-Gwerra fil-Furjana sabiex jitpoġġew il-kuruni tal-fjuri biex jitfakru il-vittmi tal-gwerra. Glenn Falzona, Television Malta, minn Misraħ San Ġorġ. Grazzi ħafna Glenn ta' dak il-kollegament pjuttost dettaljat hemmhekk ta' dak kollu li rajna qabel ta' dak kollu wkoll li se nkunu qed naraw fejn issa se nsegwu għall-ewwel impenji ta' Miriam Spiteri de Bono bħala President ta' Repubblika se narawha tispezzjona Gwardja tal-Onur u mbagħad tiġi skortata anke lejn il-Monument tal-Gwerra fejn se tkun qed tpoġġi l-fjuri hemmhekk sabiex jitfakru dawn il-vittmi. Matul dan il-jum smajna ħafna dwar Miriam Spiteri de Bono, isimha kemm il-darba semmejnieh, ovvjament hija xandira tagħha hija l-ċelebrazzjoni tagħha, però issa se ngħaddu għal servizz li se jidħolna iktar fid-dettall dwar mini din il-persuna li se tkun qed tmexxi l-pajjiż. Naraw. In-nutar Miriam Spiteri de Bono għandha 71 sena. Twildet ir-Rabat Għawdex fil-25 ta' Ottubru 1952. Hija se tkun il-11 il-President ta' Repubblika ta' Malta. In-nutar Spiteri de Bono se tkun it-tielet President mara wara l-President Emeritu Mary-Louise Colero Preca li servit bejn l-2014 u l-2019 u l-President Emeritu Agata Barbara li kienet l-ewwel President mara li servit fi snin bejn l-1982 u l-1987. Hija wkoll it-tielet President minn Għawdex fejn qabilha kien hemm il-President Emeritu Anton Buttigieg illi serva bejn l-1976 u l-1981 u l-President Emeritu Censu Tabone li serva bejn l-1989 u l-1994. In-nutar Spiteri de Bono studjat il-letteratura Ingliża u l-lingwistika fl-Università Irjali ta' Malta u gradwat fil-Baċellerat tal-Arti Blunuri fl-1973. Hija komplit bl-istudji tagħha u 7 snin wara iggradwat bħala nutar pubbliku. Għamlet żmien tal-lem fl-iskejjel sekondarji tal-Gvern u għal xi żmien servit ukoll bħala uffiċjal amministrattiv fid-Dipartiment tat-Taxxa. Ikkontestat fissem il-Partit Laburista f'erba' elezzjonijiet ġenerali fl-1981, fl-1987, fl-1992 u fl-1996. Fl-1982 hija kienet ġiet eletta fl-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista. Wara li servit diversi karigi fil-ferat tal-Partit Laburista, fl-1996 il-Prim Ministru Alfred Sant bl-appoġġ tal-kap tal-Oppożizzjoni Edi Fenekadami kienet inħattret Speaker tal-Parlament. Fid-diskors tal-ħatra kienet qalet illi l-għażla tagħha hija x-xhieda tal-impenn tal-pajjiż sabiex ikun hemm il-preżenza attiva tan-nisa fl-ogħla istituzzjonijiet tal-pajjiż. Fi żmien li serviet bħala Speaker tal-Parlament, analisti politiċi deskrivu l-ħidma tan-nutar Spiteri de Bono f'din il-kariga kostituzzjonali bħala ħidma breqqa fejn użat l-għodda parlamentari bl-aqwa mod possibbli skont il-Kostituzzjoni u fl-interess tal-pajjiż.
Wal-ħatra unanima tal-Presidenti Emeriti George Abela, Mer Luis Kojeropreka u George Vella, il-ħatra tan-notar Miriam Spiteri de Bono hija l-ewwel waħda li l-Parlament kien obbligat illi jaħtar lil kap tal-Istat Malti biż-żewġ terzi tal-Parlament wara riforma kostituzzjonali li kienet saret fl-2020. In-notar Spiteri de Bono hija miż-żewġa lin-notar Anthony Spiteri de Bono u ma għandhom tliet ulied, Elena, George u Christine. Grazzi wkoll il-kollega Glenn Falzoni li ħejjilna dan is-servizz li daħal b'mod dettaljat dwar il-mini il-President tar-Repubblika, il-11 il-President tar-Repubblika. Fil-fatt, issa mill-Belt Valletta se nkunu qed imorru San Anton fejn hemm il-kollega Albert Gauci Cunningham. Albert Gauci Cunningham se jkun jistenna l-wasla tal-President Miriam Spiteri de Bono. Fil-fatt se narawha tidħol għall-ewwel darba f'dan il-palazz fejn se tkun ir-residenza uffiċjali tagħha għal 5 snin illi ġejjin. Albert, naf li din San Anton bħalissa x'inhu għaddej? Naf li waslu preparament sabiex tasal hemmhekk il-President. Ekku Massimo wara nofsinhar tajjeb lilek u lit-telespettaturi kollha qed nistennew lill-President Miriam Spiteri de Bono tasal għall-ewwel darba fil-Palazz ta' San Anton dalgħodu. Għalhekk rajna t-tmiem ta' presidenza fl-aħħar momenti rajna il-bidu ta' presidenza ġdida il-11 il-presidenza minn meta Malta saret Repubblika 50 sena ilu u allura fil-ħinijiet li ġejjin qed nistennew għal-ħabta ta' 2 u nofs il-President Spiteri de Bono tasal hawnhekk f'San Anton. Sessib jilqawa apparti ovvjament il-membri tal-medja in-nies illi se jkunu qegħdin jaħdmu magħha dak illi dalgħodu alludejt għalihom bħala it-tieni familja tal-President. In-nies illi se jkunu qegħdin jaħdmu magħha, nies li se jkunu qed jagħtuha l-pariri, in-nies illi se jkunu magħha fil-5 snin illi ġejjin. Tajjeb illi wieħed jinnota li ftit wara illi tasal hawnhekk f'San Anton il-President ikollha l-ewwel żewġ appuntamenti tista' tgħid uffiċjali mal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. L-ewwel mal-Prim Ministru Robert Abela u Martu Lydia Abela u mbagħad ftit wara tilqa' lill-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u Martu Anne-Marie Grech. Nistennew ovvjament li dawn il-laqat idumu għaddejjin għal ammont mhux twil wisq ta' ħin, avara ta' min jgħid li sakemm il-President tasal f'San Anton id-diskussjoni kemm fl-istudios kif ukoll fil-pajjiż diġà bdiet anke hawnhekk stess, jiġifieri smajna nies jitkellmu dwar l-ewwel diskors tal-President Spiteri de Bono kemm fost nies fil-medja wkoll nies li kienu diħlin sabiex jilqawa għall-ewwel darba kliem ta' tifhir mhux biss għal dak li qalet, mhux biss għal kontenut, imma wkoll għal kif waslet l-ewwel diskors tagħha il-President Spiteri de Bono, diskors li kien hemm minn hawnhekk stess għalna kien pjuttost bla kantunieri u spiritu pront. Għalhekk aħna Naf ukoll li segwejt il-diskors tal-President inti, forsi naf li segwejtu fid-dettall. Forsi anke reazzjoni tiegħek mill-punti kollha li siltet il-President Miriam Spiteri de Bono. Bla dubju kien diskors kif diġà qed li kienu qed jitkellmu xi nies magħna hawnhekk bla kantunieri, kien diskors li wieħed jista' jqisu bħala wieħed b'saħħtu, bħala l-ewwel diskors tal-President u qabdet ma' diversi temi pjuttost jaħarqu. Fosthom rajna proposta u bdiet b'din il-proposta diskors tagħha għal bidliet kostituzzjonali għal dawk li hija qed issejjaħ one person, one vote, one value u għalhekk sabiex kull vot ikun rappreżentat jew inqas il-Parlament ikun aktar rappreżentattiv. Rajna wkoll diskors pjuttost bla kantunier jekk mhux qiebes ukoll f'dak li għandu x'jaqsam il-barranin li jgħixu u li jaħdmu magħna. Interessanti li
fid-diskors tagħha il-President Spiteri De Bono qalet li għandna nitilqu mill-passività tat-tolleranza, għandna nintegraw il-nies illi jaħdmu magħna u mhux sempliċement naċċettawhom daqshekk. Qalet ukoll, tkellmet ukoll fuq il-medja u l-irwol importanti li l-medja għandha, kif ukoll l-irwol importanti li l-medja għandha jkollha sabiex twassal il-weġġat tan-nies lill-poplu. Fid-diskors tagħha il-President Spiteri De Bono riservat parti sostanzjali mid-diskors u kif mistenni wkoll bil-konflitti madwarna fir-rigward tal-paċi, l-importanza tal-paċi u kemm fil-fatt il-gwerer mhumiex is-soluzzjoni għal dan ukoll fid-dawl tal-Kostituzzjoni ta' Malta u l-klawżola ovvjament fil-Kostituzzjoni tan-Newtralità. Tkellmet ukoll dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, rabtithom ukoll ma' assassinji li rajna fis-snin moddija ta' Karen Grek kif ukoll ta' Raymond Caruana u aċċennat dwar l-importanza illi kull każ jingħala għaliex każ li ma jingħalaqx iħalli pajjiż inixxi id-demm. U finalment għamlet ukoll appell għal iktar ħsieb kritiku fost l-istudenti, iktar ħsieb kritiku fil-qasam edukattiv u rispett sħiħ lejn pajjiżna u lejn l-ilsien Malti. Dik kienet ġabra qasira tal-aktar punti illi kienu saljenti fil-diskors tal-President Spiteri De Bono. Naħna nerġgħu nikkollegaw magħkom fil-ħinijiet li ġejjin biex kifett fil-bidu ta' dan il-kollegament naraw li l-President Miriam Spiteri De Bono il-11 il-President tar-Repubblika dieħla fil-Palazz ta' San Anton għall-ewwel darba. Grazzi ħafna Albert dak il-kollegament hemmhekk pjuttost dettaljat kemm dwar l-iskeda tal-President, dwar dak li se tkun qed tagħmel issa fl-ewwel impenji tagħha fl-ewwel jum tagħha ta' dawn il-5 snin Presidenza, kif ukoll anke dik l-analiżi dettaljata tal-diskors, tal-ewwel diskors ovvjament ċertament illi dan l-ewwel diskors se jkun analizzat u se nisimgħu aktar dwaru matul il-jiem illi ġejjin. Se niqfu issa ftit xandira sabiex ngħaddu għal servizz dwar servizz pjuttost storiku dwar il-lista ta' presidenti li kellna tar-Repubblika, l-ewwel 10 presidenti tar-Repubblika min kienu xamlu waqt li kienu presidenti u għal xiex forsi wkoll baqgħu magħrufin insegu. Fl-1974 Malta saret Repubblika u Reġina tal-Ingilterra ma baqgħetx il-kap tal-Istat Malti iżda minfloka inħatar Sir Anthony Mamo bħala l-ewwel President tar-Repubblika. Din il-ġrajja komplet issaħħaħ dak li nkiseb 10 snin qabel permezz tal-indipendenza. Sir Anthony Mamo kien konsulent legali ewlieni għal 4 Prim Ministri u professur tal-liġi kriminali fl-Università. Aktar il-qudiem inħatar Prim Imħallef u President tal-Qorti tal-Appell sakemm fl-1971 inħatar l-ewwel u l-uniku Malti bħala Gvernatur Ġenerali. It-tieni President kien Lawċi Anton Buttigieg, avukat, politiku u poeta. Għal 21 sena kien deputat parlamentari fisem il-Partit Laburista. Fil-Gvern Laburista tal-1971 kien jokkupa l-kariga ta' Viċi Prim Ministru u Ministru tal-Ġustizzja u l-Affarijiet Parlamentari. Fil-bidu ta' dik il-leġislatura u mexa diskussjoni fil-Parlament għall-emendi fil-Kostituzzjoni biex Malta ssir Repubblika. Inħatar President ta' Malta f'Deċembru tal-1976 u nhar il-31 ta' Marzu 1979 iddikjara lil Malta ħilsa minn kwalinkwe bażi militari barranija. Bejn Diċembru tal-1981 sa frar tal-1982 it-tabib Albert Hisler edha dmirijiet ta' ġent President. L-ewwel President mara kienet Agata Barbara, b'karriera parlamentari twila 35 sena li matulhom gawdiet il-fiduċja tal-votanti Laburisti, lokalment i kienet l-ewwel deputat mara u l-ewwel Ministru mara. Fl-1955 ingħatat ir-responsabilità ta' tmexxija tal-Ministeru tal-Edukazzjoni. Fl-1971 ingħatat mill-ġdid dan id-dekasteru 3 snin wara bdiet tokkupa l-kariga ta' Ministru tax-Xogħol, il-Kultura u l-Welfare. Inħatret President ta' Malta nhar is-16 ta' frar 1982. Għal perjodu ta' sentejn li beda fi frar tal-1987 is-Sur Pawlu Xwiereb okkupa l-kariga ta' ġent President sakemm ċensu ta' Bon inħatar bħala ir-raba' kap tal-Istat Malti.
imwielet għawdex u gradwat bħala tabib, ċensu Tabone kien ilu snin twal involut fil-politika mal-Partit Nazzjonalista. Bħala deputat parlamentari kien elett f'kull elezzjoni mill-1966 sa dik tal-1987, meta nħatar Ministru għall-Affarijiet Barranin. Fl-4 April 1989 inħatar President ta' Malta. Minn dakinhar baqgħet tinżamm il-ġurnata tal-4 April għal ħatra ta' President ġdid. Dan kien l-ewwel politiku mill-kamp nazzjonalista li okkupa il-kariga. Segwa mbagħad l-avukat Ugo Mifsud Bonici li kien ilu membru parlamentari nazzjonalista sa mill-1966. Wara 7 snin bħala Ministru tal-Edukazzjoni u f'xi żmien ukoll responsabbli mill-intern u r-riżorsi umani, fl-1994 inħatar President ta' Malta, uniku f'din il-presidenza l-fatt li kien hemm żewġ elezzjoni ġenerali, dik skont l-iskeda fl-1996 meta President Ugo Mifsud Bonici tal-ġurament tal-ħatra lil Alfred Sant bħala Prim Ministru, u mbagħad finqas minn sentejn elezzjoni bikrija fejn il-poplu konferma lil Edi Fenekadami bħala kap tal-Gvern. Wara Ugo Mifsud Bonici beda jokkupa l-kariga ta' President il-Professur Guido De Marco u kellu karriera distinta bħala avukat fil-Rati Maltin u serva lil pajjiż bħala deputat parlamentari f'isem il-Partit Nazzjonalista għal 33 sena. Fil-kabinett tal-Ministri edha dmirijiet ta' Viċi Prim Ministru waqt li kien responsabbli minn dekasteri differenti, l-aktar fit-tul l-affarijiet barranin. F'Settembru tal-1990 il-Professur De Marco kien elett bħala President tal-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda. Guido De Marco nħatar President ta' Malta fl-4 ta' April 1999. Xar qabel ma' Malta ssieħbet fl-Unjoni Ewropea, Edi Fenekadami ħal-ġurament tal-ħatra bħala 7 President ta' Malta u l-uniku kap tal-Istat Malta li kien jokkupa wkoll il-kariga ta' Prim Ministru. Fil-fatt sa 12 ġurnata qabel ma nħatar President, Edi Fenekadami kien għadu Prim Ministru ta' Malta. Okkupa din il-kariga 15-il sena, l-esperjenza tiegħu fil-Parlament tot 35 sena u temm il-mandat tiegħu bħala kap tal-Istat fl-4 ta' April 2009 fl-età ta' 75 sena. Bħala tmiem President ta' Malta nħatar l-Avukat George Abela. In-nomina tiegħu għall-Presidenza kienet unika billi l-Prim Ministru ta' dakinhar, Lawrence Gonzi, innomina persuna ġejja mill-kamp politiku oppost. Għal 6 snin li bdew fl-1992, Dr. Abela kien deputat mexxej tal-Partit Laburista responsabbli għall-affarijiet tal-partit. Wara l-elezzjoni ġenerali tal-2008, ikkontesta l-elezzjoni għal-ħatra ta' mexxej tal-Partit Laburista. Qabel kien ta' sem fil-volontarjat, it-trade unionizmu u fl-isport. George Abela ħal-ġurament tal-ħatra bħala kap tal-Istat nhar l-4 ta' April 2009. Għattini darba fl-istorja ta' Malta Repubblika fil-kariga ta' President fl-2014 inħatret mara Mary Louise Colero Preca, gradwata bħala notar pubbliku i kienet ilha involuta fil-Partit Laburista kważi 40 sena. Meta kellha biss 21 sena ġiet eletta Segretarju Ġenerali tal-Partit Laburista, kariga li baqgħet tokkupa l 9 snin. Eletta l-ewwel darba fil-Parlament fl-1998, minn dakinhar ġiet eletta fl-elezzjoni ġenerali li segwew l-aħħar waħda tal-2013. Wara dik l-elezzjoni servi tal-sena bħala Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali billi fl-2014 ġiet nominata bħala President tar-Repubblika. L-10 President ta' Malta kien it-tabib George Vella. Dr. Vella kien irtira mill-politika fl-2017 meta ma kontestax l-elezzjoni ġenerali ta' Ġunju 2017 u kien ilu membru fil-grupp parlamentari tal-Partit Laburista l kważi 40 sena. Fil-leġislatura ta' bejn l-1996 u l-1998, meta kien deputat mexxej tal-Partit Laburista l-Affarijiet tal-Parlament u serva bħala deputat Prim Ministru Ministru l-Affarijiet Barranin u l-Ambjent. Fl-aħħar leġislatura qabel irtira mill-politika, Dr. Vella kien Ministru l-Affarijiet Barranin. Magħrufa l-interess tiegħu fil-politika barranija anki wara li temm il-karga ministerjali tiegħu, ġie nominat mill-Commonwealth biex iservi f'kumitat ta' esperti tal-Commonwealth u serva bħala l-10 President tar-Repubblika mill-4 ta' April tal-2019 sal-2024. Minn dik il-lista dettaljat hemmhekk tal-Presidenti kollha tar-Repubblika ta' Malta se nerġgħu naqdu mal-kollega Mario Mikallef li se jwassilna kollegament il-kummentarju dirett dwar dak illi għaddej bħalissa ġewwa Pjazza San George. Mario, fidejk. Mill-belt li telespettaturi ta' Television Malta, semmija ta' Radio Malta kif ukoll il-pubbliku li qiegħed isegwi permezz ta' tvmnews.mt u l-mezzi soċjali tal-istazzjon nazzjonali. Skont il-programm uffiċjali, il-President, l-Eċċellenza tagħha, Dr. Miriam Spiteri De Bono, u l-Prim Ministru, l-Onorevoli Dr. Robert Abela,
Min hawn ftit tal-mument oħra ser joħorġu mill-Palazz tal-Gran Mastru skortati mill-Kap Kmandant tal-Forzi Armati, il-Brigadier Clinton O'Neill, biex hawnhekk fil-pjazza jingħata s-salut nazzjonali għall-ewwel darba lill-President. Fil-fatt, fi Pjazza San George, il-Gwardja tal-Unur tinsab lesta biex kif l-eċċellenza tagħha, il-President titla' fuq id-dajjes tingħata għall-ewwel darba s-salut nazzjonali. Żewġ uffiċjali fl-Armata bir-rwol partikulari fil-ġurnata tal-lum huma dawk li okkupaw il-kariga ta' ajjutant għall-President. Fl-irwol ta' ajjutant tal-President il-ġdid, issa ħa postu l-Maġġur Richard Vassallo li kien l-Aide de Camp Senior mal-President George Vella, waqt li l-Kaptan Ryan Vassallo li fil-Presidenza li għaddiet kien l-Aide de Camp Junior u li dal-għodu rajnieh jakkumpanja li Dr. Miriam Spiteri de Bono mir-residenza privata tagħha f'Birkirkara issa qed jieħu l-irwol ta' ajjutant tal-President Emeritu George Vella sa tmiem il-programm tal-lum. Fuq in-naħa tal-lemin l-ajjutant il-Maġġur Richard Vassallo li jakkumpanja lill-President tar-Repubblika li għadha kemm xirfet mill-bieb tal-Palazz tal-Gran Mastru għall-ewwel darba bħala President tar-Repubblika titla' fuq id-dajjes biex tingħata s-salut nazzjonali. Il-Kmandant tal-Parata li issa hija l-Maġġur Bernadette Kakija tersa il-qudiem tippreżenta l-forza lill-President u titlobha tispezzjona l-Gwardja tal-Unur. Il-Maġġur Kakija fil-fatt tgħid lid-Dottor Spiteri de Bono, Eċċellenza, il-Gwardja tal-Unur tal-Forzi Armati tinsab lesta għall-ispezzjoni tiegħek. Akkumpanjata mill-Kmandant tal-Parata, il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati il-Brigadier Clinton O'Neill u l-ajjutant tal-President il-Maġġur Richard Vassallo, il-President issa tibda l-ewwel spezzjoni tagħha għall-ewwel darba tal-Gwardja tal-Unur. Fis-sellem il-Color Party, standardi presidenzjali u tal-Forzi Armati, waqt li l-banda qed iddoq mużika adattata għal dan il-mument. Bħalissa silta bl-isem ta' Over the Waves. L-applawsi hawnhekk tal-pubbliku preżenti kemm għall-President il-ġdid kif ukoll
għal forzi armati ta' Malta l-eżekuzzjoni mill-aqwa ta' din il-parata. Formazzjoni perfetta ta' Gwardja tal-Unur formata minn żewġ stakkamenti u l-banda. It-tislima u r-rat il-ħajr tal-Maġġur Bernadette Kakija li qed tmexxi issa il-parata waqt li il-kap kmandant tal-Forzi Armati jeskorta lill-President tar-Repubblika lura għal fuq id-dajjes. Biex minn hawn ftit tal-mumenti oħra imiss tidħol fl-azzjoni t-taqsima tal-ajru tal-Forzi Armati li ser tagħti wkoll tislima tagħha lill-President il-ġdid. Dan qed isir propju bħalissa permezz ta' flypast minn żewġ helikopters li qegħdin itiru minn fuq il-port ta' Marsa Mxett direzzjoni lejn il-Main Guard għal fuq il-Palazz tal-Gran Mastru jibqgħu sejrin għal fuq il-port il-kbir biex imbagħad eventwalment jinżlu lura fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta helikopter tal-għamla Alwett u helikopter akbar tal-għamla Augusta Westland AW139 għaddejjin propju bħalissa minn fuq il-Palazz Presidenzjali fi triqithom issa għal fuq il-port il-kbir f'dik li hawn flypast tislima min naħa tat-taqsima tal-ajru tal-Forzi Armati lill-President il-ġdid. Dan huwa avveniment li involva ħafna xogħol ta' koordinazzjoni bejn taqsimijiet differenti tal-Armata, iċ-ċerimonjal, il-banda, il-formazzjoni tal-Gwardja tal-Unur b'żewġ stakkamenti ta' soldati, l-ewwel reġiment illi provda s-salut bil-kanuni ftit wara li l-President ħadet il-ġurament tal-ħatra. It-taqsima tal-ajru għal flypast li segwejna issa. Se naraw fazzjoni oħra fanqas minn kwarta oħra, nukleo ta' soldati fuq il-monument tal-gwerra fil-Florjana. Soldati oħra f'xogħol ta' rutina bassa fil-palazzi presidenzjali tal-Belt u Sant'Anton u oħrajn li provdew is-sigurtà tal-President innifsu. Involviment totali ta' madwar 350 membru tal-Forzi Armati ta' Malta għal din l-okkażjoni. Rat il-ħajr speċjali lil żewġ uffiċjali nisa, il-Kaptan Dirty Gauci u l-Kaptan Kejli Ġelfo li ikkoordinaw dawn il-komponenti differenti tal-Armata involuti fiċ-ċerimonjal tal-lum. Apprezzament ukoll lil membri tal-Korp tal-Pulizija responsabbli mis-sigurtà waqt iċ-ċerimonja. Kellhom sehem speċjali llum, uffiċjali stazzjonati fid-distretti tal-Belt u ta' Birkirkara, il-Pulizija tal-Komunità, it-taqsima ta' traffiku li provdit skorti lill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż u t-taqsima tal-Kavallerija li terġa' tidħol fix-xena issa biex teskorta tul triq ir-Repubblika, il-vettura presidenzjali bil-President u wkoll akkumpanjata minn Dottor Spiteri De Bono fi triqthom il-barra lejn il-monument tal-gwerra. Magħhom ukoll mal-Kavallerija u dawn l-uffiċjali li semmejt, oħrajn li provdew sigurtà personali lill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż u pulizija mir-Rapid Intervention Unit u l-Special Intervention Unit. L-aħħar kelma bejn il-Kap tal-Istat u l-Kap tal-Gvern qabel ma tibda l-aħħar tappa ta' din iċ-ċerimonjal fil-parti riservata għal kapitali għal Belt Valletta kif issa insegu minn hawn ftit tal-mumenti oħra il-ħruġ uffiċjali tal-President Mirjam Spiteri De Bono għall-ewwel darba mill-Belt Kapitali lejn il-Palazz ta' Sant'Anton skortata mill-Kavallerija tal-Pulizija b'waqfa iżda fil-Florjana biex issellem il-vittmi tal-gwerer. Il-vettura presidenzjali tinsab lesta u fil-fatt bħalissa il-President tidħol fil-vettura Austin Princess riservata għal momenti u ċerimonji bħal dawn biex akkumpanjata mill-Kavallerija tal-Pulizija taqbad triqita il-barra tul triq ir-Repubblika. Bekk l-eċċellenza tagħha, Dottor Mirjam Spiteri De Bono,
toħroġ għall-ewwel darba bħala l-President il-ġdid mid-daħla tal-Belt Kapitali. Permettuli f'dan il-mument nislet kelma żgħira, il-konklużjoni tad-diskors il-President stess waslet il-mistednin distinti imma lilna wkoll fl-ewwel indirizz tagħha dalgħodu fejn indikat x'inhi l-viżjoni tal-presidenza tagħha, xi presidenza tixtieq. L-an tiegħi li kwota preċiż qalet hekk. Tul il-5 snin li ġejjin nixtieq inkun viżibbli u aċċessibbli. Dan ma jfissirx li ser nindaħal f'kollox jew nitkellem fuq kollox. Ifisser li nitkellem biss fil-beraħ meta jkun jidhirli li jekk hemm bżonn u hekk jixirqilha s-sitwazzjoni. Nixtieq li l-presidenza tal-5 snin li ġejjin tkun magħrufa bħala il-presidenza tan-nies u għan-nies. Dik hija x-xewqa tal-President li tkun presidenza tan-nies u għan-nies u naturalment jidher li jekk jew ukoll ix-xewqa tal-pubbliku illi jixtieq li jkollu President qrib tiegħu. President man-nies. X'wara kollox hija l-President tal-Maltin u l-Awċin kollha. Waqt li nkomplu ħir nsegwu filmati diretti anke mill-ajru tal-iskorta uffiċjali ħirġa minn triq ir-Repubblika, aħna wasalna biex intemmu x-xandira tagħna hawnhekk mill-belt. Mhux iżda x-xandira totali għaliex il-programm ikompli għaddej aktar se nwaslulkom xandira diretta dak li ħajjiġri fuq il-monument tal-gwerra fil-Florjana fejn il-President ser tpoġġi kuruna u minn hemmhekk imbagħad tibqa' sejra dritt tar-residenza uffiċjali il-Palazz ta' Sant'Anton. Kif tasal, tintlaqa mill-istaff tal-Palazz u minnu fih wara ser tilqa lill-Prim Ministru u lill-Kap tal-Oppożizzjoni. L-awguri tagħna lill-President Dr. Miriam Spiteri de Bono fil-bidu ta' dawn il-5 snin ta' servizz lil pajjiżna. Fisem id-direzzjoni u l-kru tal-PBS li ħadem biex wassalnilkom dirett iċ-ċerimonjal kollu mill-belt fl-okkażjoni tal-ħatra ta' President ġdid tar-Repubblika, Mario Micallef iselmilkom, komplu segwu x-xandira diretta fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Nirringrazzjaw lil Mario Micallef ta' dak il-kommentarju estensiv illi ħalla issa lill-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono illi flimkien mar-raġel tagħha Dr. Spiteri de Bono issa jibdew jersqu lejn il-monument tal-gwerra fil-Florjana. Dan il-monument jagħti tislima u tifħira lill-vittmi tal-gwerer kollha u fil-fatt dan se jkun biex ngħidu hekk l-ewwel appuntament uffiċjali għal President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono fejn hemmhekk akkumpanjata wkoll mill-Prim Ministru Robert Abela u mill-mara tal-Prim Ministru Dr. Lidia Abela tpoġġi kuruna tal-fjuri f'riġlejn dan il-monument tal-gwerra li isellem lill-vittmi tal-gwerer. Fil-fatt hemmhekk ukoll il-President ta' Malta illi bħalissa qed narawha ħirġa minn triq ir-Repubblika akkumpanjata wkoll mill-kavallerija li se jkomplu jakkumpanjawha lejn il-monument tal-gwerra fil-Florjana biex hemmhekk kif qedtilkom ukoll taqdi l-ewwel impenn uffiċjali tagħha u tpoġġi kuruna tal-fjuri f'riġlejn dan il-monument tal-gwerra. Hemmhekk se jkollha magħha wkoll fuq ġenb stakkament ta' 22 soldat. 22 soldat tal-Forzi Armati ta' Malta. Dan l-istakkament se jkun immexxi mid-deputat kmandant tal-Forzi Armati, il-Kurunell Edric Zara. Hemmhekk se jkun hemm ukoll żewġ trampeters u soldat ieħor fuq il-backpipes. Hawnhekk qed naraw dawn il-filmati stupendi tal-belt mill-ajru u anke tal-Funtana ta' Tritoni, id-daħla lejn il-belt, il-pjazza Tritoni illi naturalment qed narawha wkoll f'din il-ġurnata sabiħa tar-rebbija, dan it-temp illi iktar ifakkarna fit-temp tas-sajf wara kollox illi ta' wkoll sfond mill-isbaħ, sfond kolorit illi ikanġi kollox
fir-rebbija, l-kuluri tar-rebbija, l-kuluri tas-sajf Malti li qed jakkumpanjaw ukoll lill-President Spiteri De Bono hija u sejra lejn il-monument tal-gwerra fil-Florjana biex hemmhekk ukoll tpoġġi kuruna tal-fjuri u hemmhekk imbagħad tkompli fit-triqita lejn il-palazz residenzjali uffiċjali tal-President San Anton. Però hawnhekk indaħħal żewġ mistednin oħra lill-notar Alex Xebera Strigona u lill-professur Godfrey Pirotta. Rajna lill-President forsi l-ewwel żewġ kelmiet dwar id-diskors tal-President. Presidenza min nies u għan-nies. Xi tfisser? By the people, for the people, tfakkrek f'Kostituzzjoni tal-Amerika. Allura edha tnebbaħ stil ta' demokrazija Amerikana tal-Founding Fathers, għax illum evolviet maturata u jgħalek missjura il-demokrazija Amerikana u koll. Jiġifieri tajjeb illi wieħed jerġa' imur lura għal dawk l-anijiet nobli tal-bidu net. Issa ovvjament wieħed irid jara kemm hemm fil-funzjonijiet tal-President skont il-Kostituzzjoni capacity kemm hemm effettivament funzjonijiet illi tista' tilħaq lin-nies daqskemm wieħed jixtieq. Hemm tkun iċ-challenge, wieħed jista' jixtieq ħafna ma kif ħajwettaq dan meta ejjew niftakru aħna l-President ta' Malta huwa meħħud kważi cut and paste mill-Presidenza tal-Italja. U hawnhekk wieħed tajjeb illi jiftakar u nfakkar illi l-ewwel sejħa biex ikollna President kienet saret waqt il-trattattivi dwar il-Kostituzzjoni Maltija tal-Indipendenza imma sena qabel fil-1963 f'Marlborough House il-Perit Mintoff u Anton Buttigieg resqu l-idea li minflok ikollna Gvernatur Ġenerali da f'1963 ikollna President elett mill-poplu kollu. Firri ara x'mudell differenti kien qed diġà jenviżiġja il-partit dak iż-żmien biex mhux nibqgħu bil-Gvernatur Ġenerali li kellna lejlit l-indipendenza għall-għada tal-indipendenza. Allura il-mudell kien Taljan u ma nitkellmu iktar fid-dettall fuq dan il-mudell għax interessanti ħafna. U kien se jwettaq li kieku aċċettaw għall-Ingliżi, ma ovvjament ma ridux għax ridu jżommu hawnhekk għall-Gvernatur Ġenerali Ingliż, dik li mbagħad għamel mal-Litera fin-1971 u mbagħad sakemm għamel il-Kostituzzjoni tar-Repubblika fis-74. Mela 11 years qabel mis-63 kellu jistenna sas-74 biex ikollna l-ewwel President Malti. Għandaħal il-professur Pirotta, il-President bdiet, il-President Spiteri De Bono bdiet id-diskors tagħha b'ringrazzjament għaliex l-emendi fil-Kostituzzjoni waslu biex il-President għall-ewwel darba inħatar biż-żewġ terzi tal-Parlament. Kien hemm bżonn dan il-mekkaniżmu? Naħseb li ħaġa ġabet il-bżonn ta' dal-mekkaniżmu kienet li dak li kedna fil-Kostituzzjoni ta' Malta. Li tajt il-President għandu jiġi mażuru jinħatar bil-konsultazzjoni ma kienieċ kif titħaddem din għal-parti tal-Kostituzzjoni. Mill-Repubblika law ħafna drabi kienu l-Prim Ministri li jiddeċiedu min għandu jisir Prim Ministru, ġieli jiddeċiedu għal-għanijiet tal-partit, tal-organizzazzjoni tal-partit ukoll. U allura ma kienx hemm biżgħet konsultazzjoni u kull min kien fl-oppożizzjoni kien iħoss li l-għażla hija imponuta. Kieku ma kienx għal dina is-sens ta' impożizzjoni, wis probabbli kien jibqa' jsir qbil mingħajr bżonn ta' two-thirds fuq min jilħaq President. U l-konsultazzjoni kienet dejjem kif suppost kienet tifhem il-kelma konsultazzjoni. Imma ġieli nafu li l-kapijiet tal-oppożizzjoni ġew informati b'mod l-iktar informali min kien se jinħatar President. Hawnhekk qed naraw, ħanerġgħu noħdukom filmati diretti issa fil-Florjana, qed naraw il-wasla, rajna l-wasla tal-Prim Ministru u Dottor Lidia Abela, waslet ukoll il-President u Dottor Spiteri De Bono, issa ħajkun hemm
it-tqejt tal-kuruni tal-fjuri f'Riġlejn dan il-monument storiku illi ifakkar il-vittmi tal-gwerer. U fl-isfond ukoll qed nisimgħu id-daq tal-backpipes u iż-żewġ ukoll trumpeters tal-Forzi Armati ta' Malta illi jagħmlu parti minn din iċ-ċerimonja magħhom mal-President mal-Prim Ministru hemm ukoll jakkumpanjahom id-Deputat Kmandant tal-Forzi Armati, il-Kurunell Edric Zara. Qed kompli hawnhekk iċ-ċerimonja ta' tqejt tal-kuruni tal-fjuri f'Riġlejn, il-monument tal-gwerra fil-Florjana, ta' min jgħid ukoll li minn hawnhekk il-President u Dr. Spiteri De Bono iħallu il-monument tal-gwerra fil-Florjana biex jibdew triqithom lejn il-Palazz ta' San Anton fejn hemmhekk ukoll jintlaqgħu mill-istaff tal-Palazz. Iktar tard imbagħad l-ewwel żjara ta' korteżija li tirċievi il-President tkun minant il-Prim Ministru u s-Sinjura tiegħu u aktar tard minant il-Kap tal-Oppożizzjoni u s-Sinjura tiegħu. Fil-fatt hawnhekk qed naraw lill-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono tpoġġi il-kuruna tal-fjuri f'Riġlejn dan il-monument storiku, il-monument tal-gwerra fil-Florjana li jagħtiġih lill-vittmi tal-gwerer. Din hija wkoll ħarsa mill-ajru lejn din il-fetħa storika fil-Florjana li tospita wieħed anke mill-monumenti ewlenin illi għandna f'pajjiżna f'din iċ-ċerimonja kif tistgħu anke taraw il-President ta' Malta u l-Prim Ministru huma akkumpanjati wkoll minn stakkament ta' 22 soldat mill-Forzi Armati ta' Malta u hemmhekk iċ-ċerimonja tlestiet
U qed naraw lill-President flimkien ma' Dottor Spiteri De Bono mal-Prim Ministru u ma' Dottor Abela illi qed imorru issa lura lejn il-vetturi tagħhom akkumpanjati mid-deputat kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta, il-Kolonel Edric Zara, u forsi sakemm immorru għal iktar servizzi nistgħu nkomplu id-diskussjoni tagħna fl-istudio fil-fatt ħanarawa sejra l-ewwel sakemm mbagħad ngħaddu għan-naħa l-oħra tal-istudio fejn hemm il-kollega tagħna Massimo Aksisa biex ikompli anke jaġġornana biktar servizzi. L-ewwel kummenti wkoll minant diversi nies illi attendew għal din iċ-ċerimonja. Nfakkarkom illi il-taqsima tal-aħbarijiet TVM News tkun se tkompli taġġornakom mhux biss waqt din ix-xandiera maratona diretta imma anke fl-aġġornamenti u fil-bulettini tal-aħbarijiet illi jmiss anke l-portal tagħna tvmnews.mt se jkun qed jaġġornakom kontinwament b'servizzi, kummenti, l-ewwel anke servizzi dwar id-diskors tal-President Spiteri De Bono u anke dak kollu illi għamel din ix-xandira possibbli mill-bidu tagħha għal ħabta ta' 9 ta' filgħodu sa forsi it-3 neqsin kwart ta' wara nofsinhar hawnhekk qed naraw triq Sant'Anna u qed naraw il-vettura tal-President ta' Malta illi issa titlaq lejn triqita lejn San Anton biex hemmhekk jilqawha għall-ewwel darba l-istaff tagħha. Massimo, in-naħa l-oħra fidejk. Grazzi Ruth, grazzi ħafna Ruth. Kif rajna tajjeb fil-fatt issa l-President Miriam Spiteri De Bono qabdet triqta lejn San Anton aktar tard se naqdu ma' Albert Gawci Cunningham ukoll sabiex jaġġornana bil-wasta tagħha u bl-ewwel laqgħat li mistennija jkollha ġewwa l-istess palazz. Iżda qabel se neħdu spunt mid-diskussjoni li kemm smajna dwar il-ħatra tal-President biż-żewġ terzi tal-Kamra ta' Rappreżentanti. Fil-fatt, il-Kamra tal-Aħbarijiet tagħna tkellmet ma' persuni li 4 snin ilu kienu involuti primarjament f'din il-bidla fil-bidla kostituzzjonali illi waħda minn dawn l-affarijiet fil-fatt waslet għal ħatra tal-President biż-żewġ terzi. Tkellimna mal-Ministru dak iż-żmien Edward Zammit Lewis li mexxa din ir-riforma u ma' Shadow Minister dak iż-żmien ukoll Chris Said minn naħa tal-Oppożizzjoni li flimkien ħolqu din ir-riforma u bekk wasalna għal ħatra ta' din il-President. Ngħaddu issa sabiex insegwu dan is-servizz. Il-ħatra tal-President tar-Repubblika l-ewwel darba fl-istorja saret bl-approvazzjoni ta' żewġ terzi tal-Parlament. Dan wara riforma kostituzzjonali li saret lura fl-2020. Id-deputat laburista Edward Zammit Lewis li f'dak il-perjodu kien il-Ministru għall-Ġustizzja u għalhekk inkarigat mir riforma kostituzzjonali qal li r-riforma li saret kienet waħda bla preċedenti li matul għall-Prim Ministru u l-Gvern irħew minn idhom poteri li jaħtru huma l-President u minflok għaddew dan l-istess poter fuq il-Parlament kollu kemm hu. Irid ikollok lidja politika bħala gvern, bħala Prim Ministru u bħala Kabinett tal-Ministri. Dik kienet hemm. Però ovvjament kellna l-gwida tal-Kummissjoni Venezja, tal-Kunsill tal-Ewropa li kienet qed tittina idejat kif nistgħu nagħmlu. Ovvjament l-idejat huma tajbin, però ġieli kien hemm bżonn li nadattawhom maċ-ċirkostanzi tagħna. U t-2 terz jiġifieri li l-President ta' Malta jkun eled biż-żewġ terzi tal-sitting members kollha tal-Kamra tad-Deputati rajnieh dak iż-żmien pass il qudiem biex nibnu konsens f'pajjiżna biex il-President għalkemm il-Presidenti kollha nista' ngħid li they rose to the occasion u kienu Presidenti ta' Malta, mhux Presidenti ta' partiti jew ta' ieħor ta' fazzjoni ta' ieħor, din id-darba għamilniha li l-Parlament irid mill-inqas ikollu żewġ terzi appoġġ biex ikollna President ta' Malta. Id-deputat nazzjonalista Chris Said minn naħa tiegħu li fl-istess żmien serva bħala Shadow Minister riforma kostituzzjonali spjega kif il-bidla waslet wara li nbdew diskussjonijiet mal-Gvern dwar riforma kostituzzjonali. Spjega kif kien propost li l-ħatra tal-imħalfin u l-maġistrati tgħaddi f'idejn il-President u għalhekk ġie propost li l-President ikollu vot aktar b'saħħtu meta jiġi maħtur. Lura l-Gvern u l-Oppożizzjoni konna wasalna qrib ħafna biex ikun hemm tibdil sostanzjali dwar il-ġudikatura b'mod partikolari kif jinħattru l-ġudikanti, kif jiġu mażula l-ġudikanti. Infakkar li sa dak iż-żmien il-ġudikanti prattikament kienu qed jiġu mażula mill-Gvern tal-ġurnata u l-pożizzjoni kienet hekk mill-indipendenza sa dak iż-żmien.
Dan wassal biex kien hemm qbil fuq pakkett ta' emendi dwar il-ġudikatura illi kien se jitfa' il-poter tal-ħatra tal-ġudikatura f'idejn kummissjoni li għażla li tkun taħt il-President tar-Repubblika. U kien hemm li l-Oppożizzjoni jien u sħabi li konna f'din il-kummissjoni bdejna ninsistu illi la darba se nitfgħu dan il-poter, se ngħaddu dan il-poter taħt il-Presidenza tar-Repubblika, allura il-President għandu jibda jiġi maħtur biż-żewġ terzi u mhux iżjed b'sempliċi maġġoranza. Iż-żewġ deputati qalu li dawn il-bidliet dak iż-żmien urew kemm il-klassi politika kapaċi taħdem b'maturità kif flimkien sar xogħol sabiex tinbidel il-Kostruzzjoni. Dr. Zammit Lewis qal li meta propona dawn il-bidliet kien hemm xettiċiżmu li dam anke sa ftit ta' żmien ilu. Fi kliem wisda bil-ħatra tal-President Miriam Spiteri de Bono bħala il-President tar-Repubblika, kwalunkwe xettiċiżmu sfaxxa fix-xejn kif din kienet prova ċara ta' kif il-Gvern u l-Oppożizzjoni għandhom jaħdmu flimkien. B'dak is-servizz stajna ħarsa lejn l-istorja wara iż-żewġ terzi, wara l-vot ta' żewġ terzi għall-Kamra ta' Rappreżentanti. Infakruhom ukoll li matul din il-ġurnata apparti Krus ta' Television Malta li daru madwar il-pajjiż fejn kien hemm propju l-attività tal-ħatra tal-President, kellna wkoll timijiet min-naħa tal-tim soċjali tagħna mill-website. Fil-fatt se nsegwu ftit ġie rrappurtat jekk nafsu fuq it-tieni storja fil-fatt. Nistgħu nsegwu l-ewwel kummenti illi tat il-President Miriam Spiteri de Bono lill-kollega Antonja Mikallev ġewwa d-dar tagħha propju qabel beda kollox dal-għodu, kmieni dal-għodu. Fil-fatt nitlob ir-reġija sabiex nipplejjaw dan, nkun nistgħu nitfgħu dan il-kumment. Tgħidilna ftit kif inqalbet ħajtek ta' taħt fuq f'temp ta' ġimgħa ja ngħidu hekk. Fimni tistennija u ħanejdlek ħaddum ftit imqalba ta' għax biex issib saqajk. Mux millu mil-għada f'bicċa xogħol ħawaldejn. Trid tissettja l-uffiċċju. Trid tidra ċerta affarijiet ġodda mhux rutina. Għaliex hemmhekk qisek qiegħda il-ħin kollu għassaw. Qed niftehmu. Imma allura bl-għajnuna tal-law ta' kulħadd. Pass naslu ta'. Tgħidilna ftit kif intlaqat l-aħbar malli sirtu tafu li se tkun il-11 il-President tar-Repubblika kemm innek, kemm il-familjari tiegħek. Il-mowba jkisruh. Għad għandi at the moment xi 79 unanswered text messages. Hemm ukoll missed calls, imma ma kellix ċans da 3 4 għax ipprovajt li dak li jkun. Niprofa nteħdik il-kelma speċjalment kien kunu nies li nafhom. Niftehmu, imma naħseb ipprovajt mission impossible ta'. Xi messaġġ u appell partikolari? Efemni, il-messaġġ dejjem wieħed ikun. Li l-ewwel ma naraw lil xulxejn bħala bnedmin. U noħorġu lejt biex ngħidni. U kulħadd jista' jgħid u fejn hu. Kulħadd jista' jkun ta' sollifa għal ħaddieħor, kulħadd jista' jkun ta' sapport għal ħaddieħor, anke b'kelma. Hemmhekk rajna l-ewwel kummenti li ta' dalodu l-President Miriam Spiteri Vella, it-tim soċjali tagħna wkoll kienet kun live fuq Instagram fuq tvmnews.mt. Fil-fatt nistgħu nsegwu fuq l-iskrin li hawn warajja reazzjonijiet minn Instagram. Ġirien ħbib ħafna tagħhom. Xetajdu nek anke fuqa forsi kemm ilkom ta' fuqa, kemm kom tgħixu għaw? Ngħixu għaw 43 years, so kemm daqshekk kienna nafuhom. Daqshekk naħseb jiena ma niftakarx kienu xaw mill-bidu jew le, m'għandix idea. Ma nafuhom ħafna. Nafuhom ħafna ħafna ħafna. Legal advisors kienu wkoll. Meta konna bżonn notaru hekk użajna lilhom ukoll very nice people. Se nimmissjawhom. All right. Se nimmissjawhom ħafna. Ġirin intob? Xetajdunna fuq il-President elettek? L-għor ħagġa onorati li ġirin taħna saret il-President ta' Malta. Nice ħafna tkellim, she's down to earth. U r-raġel taħħa l-istess ħafna. Naħseb sekonda President li għanna biex ikunu veru proud li jitazlu. Bonġo, senjora, xetajdunna fuq il-President? Ħafna.
tajbin ħafna. Very nice, u ankaj. Unkellima hekk, ġifieri qed isek ikkellem l-oħti biex ngħidlek. U inti sinju? Dejma tajn in-nies, il-bib dejjem miftuħ, il-bib binar. Boldi jiena naħseb li jkollna President tajjeb u tgħin is-soċjetà ħafna. Ħafna. Il-ħajja tagħha se tkun mal-poplu. Kemm ilek tafha? Ila 50 sena nafak. Il-testament tagħna bda minni jekk tadda. Xetajli. Mara sewwa tispjegalek ħafna skont il-liġijiet tal-liġi tal-kontratti u hekk tispjega preżenza ħafna bin-nies. U titkellem ċar u tinsel għal-livell ta' kulħadd. Mela minn dat-tip ta' għastejdilha xi klassi għolja, normali tal-ħaddim u l-ħaddim. Omli ħafna. U tfemek u tettik parija. U jina jili għawnek 50 fuqom, I know her on that, ġifiri ma she's nice, għaxin nutara, għallura speċi kolla morru għandi għanda u dana u jitaf ħafna, brava, qalba. Taddeb, għax vera ħelwa. Daw kienu għatta reazzjonijiet minnaħa tal-ġirien, reazzjonijiet liħa il-kollega Andrea Rossitto mit-tim tal-website tagħna. Iżda issa se nkomplu bid-diskussjoni ma' naħa tal-istudio Ruth fidejk. Mela, kif tnaraw anke mill-filmati li tistgħu issegwu issa il-President ta' Malta, Miriam Spiteri de Bono, u Dottor Spiteri de Bono jinsabu fi triqithom lejn ir-residenza uffiċjali tagħhom issa l-Palazz ta' Sant'Anton minn fejn ftit mumenti oħra jibdew jiltaqgħu mal-istaff tagħhom. Ħandur għal mistednin li għandi miegħi fil-programm in-notar Xebera Strigona u l-professur Godfrey Pirotta. Il-mekkaniżmu ta' żewġ terzi issa li l-President inħatret biż-żewġ terzi. Wasal iż-żmien li l-President ikolla jew ikollu ngħidu mhux poteri ma' funzjonijiet usa allura? Wieħed irid joqgħod attent minħabba li l-Kostituzzjoni stabbilixxi x'għan għaliex mhux il-Kostituzzjoni biss tistabbilixxi l-President, is-sistema politika ta' Malta tistabbilixxi x'inhu r-rol tal-President. Aħna sistema parlamentari. Ir-responsabilità taqa' fuq l-Eżekuttiv lejn il-Parlament. Meta tagħti poteri lill-President, ifisser li l-President ukoll li tinħolqu proċessi ta' accountability għal dawk il-poteri. Għax inkella inti se qiegħed persuna li teħi l-poteri u l-iskrutinju fejnu. Il-President irrid ukoll ġie mħares ukoll minn abbużi fl-eżerċizzju ta' dawk il-poteri. Mela wieħed iqgħod attentu, jiena m'iniex tat-tip li nemmen li għandek testendi taħt is-sistema tagħna biex presidenzjali il-poteri ħafna tal-President. Anke jekk nieħdu lejn il-ħatra tal-ġudikatura, naraw li l-President qabel hemm proċess qabel jiġu għandu n-nomini u mhux hu jilqa' l-applikazzjonijiet u jivvettja l-applikazzjoni. Ġifieri hemm proċess li iwetta dak li iseħħ wara. U allura titqgħod attent fiex iddaħħal il-President. Għax inkella din l-idea li l-President qiegħed hemm biex jirrappreżenta l-Istat kollu u l-poplu kollu tista' tispiċċa. Għax itqed fuqu peace li m'għandux ikollu. Għax fis-sistema tagħna il-peace tal-eżerċizzju tal-poter huwa fuq il-gvern. U l-gvern iwieġeb fil-Parlament u jwieġeb lill-poplu fl-elezzjoni. Dr. Xebera Strigona, iż-żewġ terzi, vot ta' żewġ terzi, inti mitħla sewwa tas-sistema. Imma hawnhekk naħseb illi hemm lok ta' kumment dwar din l-introduzzjoni taż-żewġ terzi minn angolu ieħor. Mill-angolu tal-ħatra tal-President, peress illi il-Prim Ministru jrid jitkellem mal-kap tal-Oppożizzjoni biex jaraw jekk għandhomx iż-żewġ terzi biex jresqu r-riżoluzzjoni fil-Parlament fl-aħħar
biex jinħatar jew tinħatar president ġdida, allura effettivament hemm vito min-naħa tal-oppożizzjoni li hija issa kapovolġiment għalli kien hemm qabel, issa jekk issellifni din mill-Kostituzzjoni Taljana biex nevitaw għal-qoddim, issa għall-inqas żgiċċajnija d-darba, imma għal-qoddim għandna bżonn annex mal-Kostituzzjoni li torganizza kif issir il-ħatra. Jiġifieri, ejja noqogħdu attenti għax iż-żewġ terzi m'għandniex bħal fil-Kostituzzjoni Taljana illi jekk ma tinkisibx wara 3 votazzjonijiet u mbagħad jidħol majority vote. Mela, ħawaqfek ftitem ħamarru minnu fih il-palazz residenzjali tal-President ta' Malta, l-kollega tagħna Albert Gauci Cunningham. Iva Rut, qed naraw il-kanċell ta' il-Palazz ta' San Anton miftuħ, il-pulizija, l-iskorta tal-pulizija waslet, l-iskorta tal-karozzi waslet u allura minn hawn ftit sekondi oħra emmi il-President Miriam Spiteri de Bono għall-ewwel darba fil-Palazz ta' San Anton. Il-11 il-President tar-Repubblika Miriam Spiteri de Bono diħla fil-palazz tal-Palazz ta' San Anton għall-ewwel darba. Għadna kif rajna il-President Spiteri de Bono diħla kif għadni kifet għall-ewwel darba fil-Palazz ta' San Anton fej mistennija tilqa għall-ewwel darba lill-istaff tagħha l-ħaddiema, in-nies li se jkunu qegħdin jimxu dan il-vjaġġ magħha għal 5 snin li ġejjin. Sa issa il-Palazz ta' San Anton minn dalodu, sa issa rajna emozzjonijiet differenti. Bdejna dalodu naraw l-10 President tar-Repubblika Dr. George Vella isellem għall-aħħar darba l-ħaddiema hawnhekk fil-Palazz ta' San Anton f'mument mill-aktar emozzjonanti kemm għan-nies li kunu għaw, kemm għal dawk li kienu qed isegwu kif ukoll naturalment għal Dr. Vella u martu u issa Istanna bidu ġdid, President ġdid Miriam Spiteri de Bono illi se tibda billi tiltaqa ma l-istaff tal-Palazz ta' San Anton imbagħad minn hawn ftit ieħor nistennew il-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż jibdew jaslu f'dawk li jistgħu jissejħu bħala l-ewwel appuntamenti uffiċjali tal-President Spiteri de Bono. L-ewwel appuntament se jkun mal-Prim Ministru Robert Abela u martu Lydia Abela, imbagħad mal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u martu Anne-Marie Grech biex bekk imbagħad bil-mod il-mod nibdew nagħlqu din l-għodwa u dan in-nofstanhar mill-aktar impenjattiv kemm għal-medja, għal-pajjiż u naturalment għal Dr. Vella u martu issa għal-President Miriam Spiteri de Bono. Għalhekk minn hawn ftit ieħor jiena nerġa' inkun magħkom u waslulkom il-wasliet kemm tal-Prim Ministru kif ukoll tal-Kap tal-Oppożizzjoni. Mela, ħankomplu bid-diskussjoni sakemm hawnhekk qed naraw il-wasla tal-President Spiteri de Bono u Dottor Spiteri de Bono f'din il-fetħa li għada nippreċiżaw li ngħidu wkoll għaliex dan huwa bini storiku anke din il-bitħa partikolari, din il-fetħa wiesa li għandu dan il-Palazz tal-President għadha kemm ġiet restaurata, dan qed naraw ukoll proġett ġdid ta' restawra hawnhekk f'din il-bitħa li fiha l-istaff tal-residenza uffiċjali tal-President ta' Malta hija tilqa lill-President il-ġdid, il-President Miriam Spiteri de Bono u r-raġel tagħha n-nutar Spiteri de Bono. Qabel ma morna għal dawn il-filmati diretti, in-nutar ċibera strigona għax nutar u nutar. Għaw nutara bil-rimi. Kienet jagħmel punt tiegħu tista' tkompli. Bażikament il-punt huwa dan. Il-President
skont il-48.3 tal-Kostituzzjoni għandu 5 snin fl-uffiċċju u mal-li jintemmu l-5 snin jispiċċa l-uffiċċju. Bl-emenda l-ġdida, u għaw fejħaj jista' jinqala trabil, il-President ma jistax jitlaq mill-uffiċċju wara 5 snin jekk ma jkunx sar ftehim biż-żewġ terzi għal-President ġdid. Allura anki l-fallback li kien hemm qabel illi Prim Ministru jista' jaħtar aġent President jew anki l-Speaker għal avoljanka dik mhijiex definita l-Speaker kif ħajmur San Anton. Mela ħajkun hemm il-President l-antik, President ġdid li jrid jaħtar il-Prim Ministru bħala aġent President u l-Speaker ikollna 3 sejrin San Anton, di hemm bżonn illi jkollna tim tajjeb illi f'dawn il-5 snin innatfuha għax inkella 5 snin oħra ħajkun hemm problemi li d-darba żgiċċajna għax imma jista' jkollna problemi l qudiem. Di aħjar nikkonċentraw naqra fuqha. U għat nitkellmu fuq ir-rol tal-Presidenza sal-lum, Dottor Prof. Pirottanzi. Kif wieħed jista' jqis li qdiet ir-rol tagħha il-Presidenza ta' Malta? Il-Presidenza Malta qdiet ir-rol tagħha tajjeb, ferm. Il-Presidenza Malta għarfu x'inhu ir-rol tagħhom fis-soċjetà. Huwa veru li l-Presidenza ma kellix dik il-wisa ta' xogħol li wieħed jistenna kieku kienet presidenza eżekuttiva, imma sa dan it-tant il-Presidenti ta' Malta resqu lehom u ġabu l-għaqda għaliex naraw li jekk induru s-soċjetajiet li jeżistu f'Malta waqdijiet u affarijiet, nsibu ħafna lapidi minn pezzi differenti li kienu mistednin biex jiftħu esibizzjoni tal-arti, mistednin biex ta' u dejjem kienu fost il-poplu. U dak kien ir-raġuni li kollok presidenza li tirrifletti u tirrappreżenta il-pajjiż. U huma dak għamlu. Fejn tidħol ir-rappreżentanza ta' Malta fuq livelli iktar sofistikati bħal mija x-xena internazzjonali u fejn hija x-xena anki lokalment, il-presidenti kollha dew id-doveri tagħhom b'iktar mod tajjeb. Li kultant tridu jgħodu attenti il-presidenti li però iżommu def moħħhom x'inhi r-rol tagħhom il-Kostituzzjoni għaliex tista' tiftaħ f'attivitajiet li mbagħad jħolqulek numru ta' problemi. U hemmhekk fejn naqbel li xi ħadd tipoġġi bil-qiegħda għandna vizzju f'dal-pajjiż li nagħmlu riformi ad hoc. Mingħajr ma nħarsu fid-distanza x'jistgħu jkunu raġun kostituenti u l-konsegwenzi. Semma il-kursi tal-Parlament, ikun tal-Speaker. Ikun żball kbir kieku l-Speaker ikollu waqt li huwa Speaker ikun ukoll President tar-Repubblika. Għaliex nafu li r-rol tal-Speaker huwa tali f'Parlament li huwa maqsum bejn gvern u oppożizzjoni u daqqa waħda jrid jieħu r-rol ta' President u jamministra b'mod differenti. Dawn huma affarijiet li jiġu studjati u rridu nħarsu lihom biex l-istituzzjonijiet tagħna li għandna qabel naqblu fuq tibdil ikun hemm studju serju, profond ta' kif ħadmu vera fil-passat u kif allura irri jaħdmu fil-futur. Il-President semmit per eżempju ukoll affett bħal l-elezzjonijiet ġenerali. Din hija riforma li jiena nemmen li hemm bżonn li ssir l-elezzjoni ġenerali. Hija waħda minn ħost id-diffikultajiet li l-pajjiż jiffaċċja, imma qed ukoll xiddefinixxu l-għaqda. Nafu li f'pajjiż demokratiku għandek ħafna forzi kompetu u li ma jaqblux ma' xulxin x'għandu imexxi l-istat jew kella x'inhu il-politika. Partit minnu nnifsu ifisser qasma. Huwa element partiġjan. Dottor Xibera Strigona, il-President fid-diskors tagħha semmiet il-2/3, id-2 terzi, iż-żewġ terzi bħala vot, bħala consensus building. Ġifieri għaliex jibni konsens. Ma hija xafra li taqta' miż-żewġ naħat jew le? Iż-żewġ terzi f'kull kostituzzjoni mad-dinja kollha fejn issiba hija protezzjoni tal-iktar pilastri essenzjali illi hemm
fil-ħajja politika ta' kuljum għax il-Kostituzzjoni hija l-istatut li jirregola il-politika, bażikament. Issa, hu per eżempju l-Parlament, illi aħna mdorrin, il-Parlament għandu ħajja ta' 5 snin. Li kieku il-ħajja tal-Parlament tal-5 snin miex entrenched b'2 terzi, għalma li jitla gvern anke b'maġġoranza ta' wieħed jista' jgħid mela jħalluqta għal 9 snin. Proset, naqra ninterrompi Klara, ħammorru issa naraw l-ewwel kummenti tal-President. Spiteri De Bono hija waslet il-residenza uffiċjali tagħha f'Attart. Najdu jien, mux mistoqsija. Jena nirringrazzja l-poplu kollu, nirringrazzja u koll l-kap tal-gvern, il-Prim Ministru, il-kap tal-oppozizjoni u l-membri kollha tal-Kamra. Dina kienet storika illi waslu 15 biex bidlu l-liġi, imbagħad thank God, reġgħu ftehmu. Setaw ftehmu fuq mir-ridu ta' imma basta jiftehmu. Okay? Għax ma kienx tkun ħaġa sabiħa, kieku jemendaw u qablew u ma kienx jiftehmu. Ejjew iħarsu l-qudiem, nispera li jkun hemm aktar u aktar materji li hemm bżonn li jitkellmu u jiddiskutu u naslu fi ftehim. U lill-poplu Malti u Awċi ngħidlu illi s-support li kellu mill-presidenza taħt presidenti oħrajn dan sa jibqa' jisibu. Dan sa jibqa' jisibu. Okay? S-support fil-bżonnijiet u fit-tribulazzjonijiet. Grazzi ħafna. Mela, mek rajna l-ewwel kumment. Għalet xi ħaġa, Dottor Xibera Strigona, u it-tnej li jintkom qed fuqu, kien ikun ħażin li kieku qablu dwar iż-żewġ terzi u baqgħu ma sabux qbil min ħajkun. Ġifieri, anke inti kummentajt dwarha, konna qed nitkellmu dwar iż-żewġ terzi, jekk hux tajjeb u ħażin, hix xafra li taqta' miż-żewġ naħat, imma hija aktar balance and checks. Issa li għandna l-ewwel President biż-żewġ terzi, allura il-funzjoni li qabel kienet residwali mill-istorja kostituzzjonali Ingliża li kienet tkun tarrejiet assoluti, issa ħaterġa' tmur lejn ir-re assolutista minflok tkompli nieqsa għal-re ċeremonjali. Għaliex? Għax il-President anke fil-Kostituzzjoni tagħna għandu l-poter illi jgħid lill prim Ministru jżommu infurmat fuq l-affarijiet kollha tal-Gvern. Ara di qiegħda ċara miktuba fis-Section 87 tal-Kostituzzjoni. Għandu l-poter fuq il-Kummissjoni tal-Ġustizzja, jista' jara x'inhu għaddej fil-qrati u jikkorreġi hemmhekk, għandu l-poter li jakkredita ambaxxaturi barra minn Malta u jirċevi ambaxxaturi allura jkollu diskussjonijiet magħhom regolarment fuq affarijiet barranin. Dawn it-tliet poteri qed jaqgħad is-separation of powers, mhux qed ikompli joħollhom għax qed jiġu kollha merġ ġo persuna waħda. Issa din il-persuna waħda hawnhekk nawgura lil Miriem, ovvjament, li ħajkollha din l-istatura ġdida li hija eletta biż-żewġ terzi u mhux kemm bil-maġġoranza ġol Parlament ordinarja, allura ħajkun hemm iktar swej. Issa kemm ħajaħdmu flimkien min-naħa ta' San Anton u min-naħa ta' Kastilja, għax issa isek YouTube. Jekk qabel kellek il-YouTube bil-poter kollu għand il-Prim Ministru u l-President qiegħed hawn l-isfel ċeremonjali, missa l-President tiela, il-Prim Ministru ġej għandu kompetitur sa ċertu estent. Ara din issa kif ħadd unfold ħajkollna bħall-President Amerikan jiġġieled mal-Parlament, mal-Kungress fl-Amerika u mhux dejjem tgħaddi tiegħu għax jistgħu jagħmlulu veto, m'għandniex dik fil-Kostituzzjoni tagħna. Imma jekk qed ħanevolvu presidenza illi tibda issir iktar mal-manu li nimxu l-qoddim iktar b'saħħitha. Ħatkun kapitu tal-poter tal-Prim Ministru biex il-President jasal xi darba li jkun elett mill-poplu kollu u l-Prim Ministru jiġi pal-Prim Ministru Franċiż illi l-President jaħtar il-Prim Ministru. Fil-fatt kont se nsaqsija u kol xtaqt nsaqsija lill-Professur Pirotta, inkompli mal-li qal in-notar Xibera Strigona, vot popolari għal-President? Jena ngħid li jkun żball jekk aħna se nżommu s-sistema parlamentari.
il-partiti aħna għandem nitkellmu li għandna pajjiż polarizzat u maqsum u ngħidu rridu laqda u sensibu li l-partiti ħaj kompetu bil-kandidat tagħhom biex ikun president. Mela ċertament min se jgħal president se jkun issa il-president li ħareġ minn kompetizzjoni sfrenata biex isir president. Mela ċans ta' diviżjoni ħajkun ikbar. Jekk inti ħadaj li il-politika ħjamela l-president u se jkollu l-programm elettorali tiegħu, mela morru fuq sistema presidenzjali. Imma jekk se nżommu s-sistema li għandna llum li hija ta' parlament u prim ministru, dik ma da. Jekk inħarsu lej pajjiżi ta' l-vant tal-Ewropa li adottaw dis-sistema sabu problemi kbar. Għaliex waqt il-President jargumenta li hu jirrappreżenta lil poplu. Imma s-sistema għamlu hybrid, hija maquda, u l-Prim Ministru però huwa il-kap tal-Gvern. Mela, dana xiġrilhom. Per eżempju, jekk neħdu Repubblika Ċeka, il-Parlament kważi beħġaru huwa koalizzjoni, għas huwa partit wieħed, qabel fuq il-kwistjoni tal-Ukrajina li jgħinu l-Ukrajina. Il-President ħareġ jiddefendi il-Russja. Bir-riżultat li fit-toroq niżlu n-nies bi protesti kbar, eluf kbar ta' nies jipprotestaw kontra il-President. Men inti tkun taf x'inhu huma l-implikazzjonijiet ta' dak li qed tgħid. Għax huwa sempliċi tgħid, u popolari, mhijiex għax ix-lasla tal-poplu, fil-Parlament hemm rappreżentanti tal-poplu, eleġġihom il-poplu. X'għandhom ħażin daw in-nies li mhux kapaċi jażlu President? U fil-fatt, jekk huma ġifieri rappreżentanti tal-poplu, huma qed jażlu lill-President u huma magħżula mill-poplu, effettivament xorta tal-poplu ikun qed jażlu. Li għandna bżonn jekk nista' nintervjeni għax jiena qed naħseb għal 5 snin oħra forsi u minħabba kif qiegħda strutturata l-emenda tat-202 taż-żewġ terzi, hemm problema illi il-Prim Ministru l-kap tal-Oppożizzjoni jridu jiftehmu bejniethom u laqqas hemm terminu li pereżempju 4 xhur qabel ma jiskattaw il-5 snin għandhom jiġu mlaqqajn pereżempju għand l-Uffiċċju tal-Speaker u pereżempju jiġu msejħa għan nomini bil-proponent u bis-sekondant biex imbagħad kif jagħmlu ġol Parlament Taljan hemm 10 ħajħorġu għall-President min iġib iż-żewġ terzi fl-ewwel 3 rounds isir President. Jekk ma jsirx min għandu l-maġġoranza imma tkun iktar trasparenti għax ħadd ma jaf li ma ismijiet ġew diskussi internament bejn il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni. Allora din hemm bżonn li jkollna xi tip ta' kodiċi illi tajt 5 xhur 4 xhur qabel ma jiskattaw il-5 snin, hemm xahar żmien għal nomini jiġu milquha fl-Uffiċċju tal-Speaker u mbagħad jagħmel ġurnata wara dik biex jkun hemm elezzjoni fil-Parlament. U min jiġib l-ewwel iż-żewġ terzi ħajkunu il-President. Dik ħatkun ħafna iktar ċara milli din il-behind the scenes Prime Minister Leader of the Opposition wowing bejnietom u joħorġu. U jekk ma joħorġux, irid joqgħod il-President li hemm, irid jibqa' in office għax hekk qiegħda l-emenda. Il-benefiċċju li hija l-ewwel darba wkoll. Iva, qed nittestjaw, imma lek qed nipprova ngħid issa qed-tieni darba ejja noqogħdu attenti ma jkollniex cliffhanger għax l-aħħar ġimgħat konna qed nersqu lejn mhux se jkun hawn ftehim. U li kieku ma kienx hawn ftehim, Dr. George Vella kien ikollu jibqa' hemm in office li jadmur kontra human rights għax jiġi qisu priġunier ġo San Anton da li ma jistax jitlaqx il-Kostituzzjoni il-48 one tajlu in spite of the presidency expiring and becoming vacant after 5 years, irid jibqa' in office sakemm tgħaddi r-riżoluzzjoni taż-żewġ terzi. Irid jirriżenja u jerġa' kif kienet tkun? Kien ikollu jibqa' in office. Kien ikollu jibqa' in office bil-48 one l-emenda ġdida taż-żewġ terzi, jibqa' in office sakemm jgħaddi wieħed biż-żewġ terzi. Ċiri laqqas l-aġent, President, jew l-Speaker li hemm fil-Kostituzzjoni ma setgħu issa jitilgħu bħala substitute, għax issa jibqa' is-sitting President in office. Ħanna naraw Mirjam ikollix toqgħod xi sena żejda wara l-5 snin. Il-famuża 2 terzi, b'daw l-aħħar ġimgħat kulħadd jitkellem fuqha. Żewġ terzi, imma fil-verità ħafna liġijiet jaddu mingħajr iż-żewġ terzi għax ishom iż-żewġ naħat tal-Parlament, Gvern u Oppożizzjoni ma jaħdmux ħlief. Eżattament. Kemm il-liġi tgħaddi mhux biż-żewġ terzi u kemm hemm żewġ terzi? Iż-żewġ terzi qegħdin fil-Kostituzzjoni. L-ewwel
għal Malta, għal neutralità ta' Malta, għal territorju ta' Malta, għall ilsien Malti, għal bandiera, għal reliġjon. U mbagħad tal-Parlament li semmejt qabel, illi ebda gvern kemm maġġoranza binqas minn 2/3 ma jista' ibiddel il-ħajja tal-Parlament minn 5 għal 9 snin, pereżempju. L-istess għal-ġudikatura jkun hemm gvern li tidejquh l-imħalfin, ma jistax jaqbad u jibda jtajjar u jqaċċat lill-imħalfin, għax dawk qegħdin protetti biż-2/3. Issa, il-President ukoll biż-2/3 jekk ikun hemm imġiba ħażina jew hemm infirmity of mind or body biex tkeċċieħ biex ngħidlek biż-2/3 qabel kienet mere resolution ta' maġġoranza ta' wieħed. Ġifieri hemm lista ristretta ħafna u mbagħad hemm anki bir-referendum mhux biss bil-2/3. Ta' kif tinbidel il-Kostituzzjoni, ma rari li ħajkollok bżonn tbiddel il-Kostituzzjoni. L-ikbar numru kif qal Godfrey 90% tal-liġijiet ħajgħaddu bil-maġġoranza ta' wieħed u tibqa' għaddej. Mela ħammorru għal kollegament ieħor. Issa, naturalment, il-konċentrazzjoni waqgħet fuq il-residenza uffiċjali tal-President ta' Malta, il-Palazz Sant'Anton. Hemmhekk hemm il-kollega Albert Gauci Cunningham. Kurut, issa l-attenzjoni tal-aħħar parti ta' din il-ġurnata impenjattiva ta' kollha fuq San Anton fejn ftit momenti ilu rajna lill-President Spiteri De Bono tieħu bidejn il-ħaddiema tal-palazz, il-nies li se jkunu magħha fil-5 snin illi ġejjin. Rajna wkoll lill-President Spiteri De Bono tagħti l-ewwel kummenti tagħha lill-medja hawnhekk fejn għamlet aċċent partikolari fil-fatt fuq l-importanza u s-siwi tal-fatt illi l-appuntament il-ħatra tagħha bħala President sar bil unanimu u wara illi ddaħlu ir-riformi li kienu jirrikjedu illi millum il-qudiem mill-2020 il-qudiem il-President dejjem jinħatar jew tinħatar biż-2/3 tad-deputati tal-Parlament. Iżda l-ġurnata għadha ma ntemmitx minn hawn u ftit mumenti oħra qed nistennew l-ewwel żjara ta' korteżija illi se tkun dik tal-Prim Ministru Robert Abela flimkien ma' martu Lydia Abela u ftit wara il-kap tal-Oppożizzjoni ma' martu Bernard Grech ma' martu Anne-Marie Grech. Punt jew inkella mument ħelu kien meta ntfew il-kameras u il-President Spiteri De Bono tat il-komment li l-medja daret fuq il-membri tal-medja illi kienu hemmhekk ikkomunikat magħna għaddiet xi ċajta turi wkoll f'dan l-istadju hekk bikri ta' din il-presidenza illi kif qiegħed qiegħda twiet i stess din se tkun presidenza tan-nies. Nirringrazzjaw lill-kollega Albert Gauci Cunningham illum ġurnata twila ilna mid-9 ta' filgħodu rajna it-tmiem tal-Presidenza George Vella u il-bidu tal-Presidenza Miriam Spiteri De Bono u għaddet insegu wkoll l-ewwel appuntamenti tagħha kellha l-ewwel avveniment uffiċjali meta poġġiet il-kuruna f'Riġlejn il-Monument tal-Gwerra fil-Furjana ġiet issa fir-residenza uffiċjali tagħha tal-President ta' Malta, il-Palazz ta' Sant'Anton, hemmhekk ingħatat merħba mill-istaff li se jkun qed isegwiha tul dawn il-5 snin illi ġejjin u minn hawn u ftit ieħor laqgħa ta' korteżija mal-Prim Ministru u Dottor Abela u iktar tard imbagħad l-aħħar appuntament żjara ta' korteżija mill-kap tal-Oppożizzjoni u Sinjura Grech illi wkoll se jkunu fil-Palazz ta' Sant'Anton. Ħanerġgħu lura għad-diskussjoni, qed inkomplu d-diskussjoni tagħna man-notar Alex Cibera Strigona u l-Professur Godfrey Pirotta. Ħallejnik notar Cibera Strigona, meta konna tinsemmu it-2/3 u kif tidħol u x'inhuma l-implikazzjonijiet tagħha. Inti tiftakar ben tajjeb u kellna ċans anke nitkellmu wara kollox anke il-liġi tal-Repubblika ta' Malta. Repubblika fil-fatt illum din is-sena qed niċċelebraw il-50 sena Malta Repubblika it-13 ta' Diċembru 1974. X'kien hemm warajha?
dika forsi inkomplu fl-anniversarju, ma li xtaqt niġi lura iktar għax nasab il-ħin qiegħed jafas huwa dwar il-poter li għandha l-President bħalma kellha r-Reġina Elizabeth Rajnieħ The Crown, illi mal-Prim Ministru, u semmejta diġà qabel, il-Gvern u l-Prim Ministru għandhom jżommu lill-President informat kollox li tista' tistaqsihom dwaru x'inhu għaddej in connection with the government of Malta. Jiġifieri kollox. Il-President irid ikun informat u di ssir fl-aqgħa darba fil-ġimgħa. Fl-aqgħa darba di l-konvenzjoni, di d-drawwa, di l-użanza. Ħadnija minn l-Ingliżi, minn The Crown, ra l-Reġina kienet minn żmien Churchill. Ara kemm ilu minn żmien Churchill li kien Gran Mastru tal-Kostituzzjoni, sab il-dir Reġina għadha żgħira ta' 25 sena. Kostituzzjoni u kien jallima. Imma mbagħad kibret l-oħrajn, Prim Ministru l-oħrajn kienet jitaf kif tafasom. Firri hawn ħajkun interessanti ir-relazzjoni issa ta' President biż-żewġ terzi, mhux President kemm li tela bis-saħħa tal-Gvern. Kif ħajittratta lill-Prim Ministru fil-laqat regolari li ħajkollha miegħu? Għaw evoluzzjoni ġdida illi mhijiex ċara kif ħad iżvolġi u jien inħabbata ma' l-Article 78 għax hemmhekk hemm l-entrenchment tal-poter esekuttiv ta' Malta fil-President. Mbagħad tmur iktar għad-dettall fis-72 il-President irid jiffirma kull liġi li jkun għadda mill-Parlament demokratikament elett mela l-iktar espressjoni tal-poplu without delay. Dik kienet żdiedet bej 60 u 64. Immedjatament. Allura without delay bil-pulit toqgħodx tkarkar, allura sembra jkollok President li għandu inibizzjoni ta' kuxjenza, għandu esitazzjoni jekk hiex tajba l-liġi, għandu jkollu saħħa illi ikarkar saqajhu ma jiffirmaħiex dik il-liġi. Ma ħankun l-avukat ta' xitan, jekk għaddit mill-Parlament li huwa rappreżentanti tal-poplu, kif jista' jisfida? Anzi, hemmhekk jien l-opinjoni personali tiegħi hija il-without delay tant hija ċara fl-Article 72 li qiegħda ripetuta mbagħad illi wara li l-President jiffirma l-liġi trid tiġi promulgata u pubblikata fil-Gazzetta tal-Gvern without delay. Mela allura kan nibdew ninterpretaw l-ewwel without delay li jista' jiddilejja. Mbagħad jekk Gvern irid ikarkar saqajh billi ma jippubblikax liġi jista' jiddilejja li joħodha għall-istampar. Imma jekk President, ikun minuta sa mhux għall-miljum qegħdin nitkellmu, ikun minu l-President għandu problemi morali, etiċi, esitazzjoni minħabba kwalunkwe raġuni, jiena li hemmhekk imissu jirriżenja. Għax allura hu ma jiflaħx dak il-konflitt ta' interess. Ma jistax jiflaħ dak il-post, hija ċara without delay illi miktuba hemmhekk biex jiffirma kull liġi li tgħaddi mill-Parlament demokratikament elett. U allura kif ikollok kriżijiet bħal dawn u anke il-Presidenza li għadha kemm għaddiet kellha faċċja kriżijiet il-President Vella. X'jiġri? L-ewwel nett hemm kriżijiet u kriżijiet. Hemm kriżijiet ta' interni tal-pajjiż li jistgħu jinqalgħu. U aħna jekk isir vera studju tal-Presidenza, insibu li presidenti fil-ħemda tal-Palazz ta' San Anton intaqgħu mal-naħed differenti biex jgħinu jintlaħaq ftehim fi żmien dawn il-kriżijiet. Anki Serent Nimamo fi żmien il-kwistjoni tal-bażijiet kienu wkoll jagħmel laqgħat fil-ħemda u dawk dejjem jinżommu konfidenzjali apposta biex il-President ma jidirx li joħa xi pożizzjoni oħra. Il-President ikun neutrali u jkun qed jgħin lill-pajjiż. Minn ara naqbel ma dak li qal Alex ħafna jiena li wieħed irid. Infatti semma l-ewwel Kummissjoni għall-Ġustizzja. Jiena xtieq infakru u jista' jberini jekk għandi żball. Li meta nqara każ ta' mħallef, il-President irtira mill-chairmanship għaliex huwa l-istess persuna li jagħti l-ħatra li jiġu għandu jiffermaw. Għalli ma stax noħod. U jiena dekka kontatta meta saret il-Kummissjoni li daqna huwa żball li tqed il-President hemm għax huwa dak li jifferma l-ħatra u allura u mhuwiex fidejh li jmexxi il-proċess biex jitneħħa imħallef. U kienu qaluli li ma nifhimx, bażikament. Korretta. Korretta. Għalma kontat li Chief Justice m'għandux ikun
aġent president. Għaliex l-istess ħaġa, Chief Justice jista' jiġu każijiet qudiem. U għandek konflitt ta' interess. Konflitt ta' interess. U kol kienu qalu li jiena żbaljat niftakar dak iż-żmien imma mbagħad indaw u bidluha. Jiġifieri ebdaw l-affarijiet kollha li wieħed iqis li r-rol tal-President x'inhu. Semma r-Reġina aħna miek min jara dak li ġara biex sirna Repubblika, isib li l-Presidenza ġiet meħuda for granted li se tkun se tieħu post ir-Reġina. U xejn iktar. U dejjem ovvjament għax ħadna l-modell Ingliż. U għalhekk bħalma r-Reġina ma tirrifjuta li tifferma ebda liġi li għadden il-Parlament Ingliż, ukoll kien hemm dina ċarezza li l-President ħajferma kull liġi. Waqt issa l-monarkija mhix ħad irreżenja, imma f'każ ta' Repubblika fejn il-Parlament huwa suprem mhux il-Presidenza, allura il-President irid jiġi f'sitwazzjoni fejn jiddeċidi. Din li nagħtu poteri li jista' jibgħat liġi lura bdiet meta qlibna s-seklu. Meta kellna President li kien Prim Ministru. Hemmhekk bdiet din-diskussjoni. Tajjeb, kien President li kien Prim Ministru u issa ħassu u dija għada l-problemi li kien ikonna fil-presidenzi tagħna. Li fil-bidu ħafna minn dawk li jintażlu ma kienu xirkunu jridu jisiru presidenti. Għaliex il-ħajja tagħhom kienet fil-politika u jsibu li l-President ir-rol tiegħu. Jien ma ngħidux ċerimonjali, imma mhuwiex dak attiv fil-politika u dawk kienu nies attivi. Sewwa mhux se nsemmi eżempji għal iktar ħalli ħadd ma jgħod, imma ma nista' nsemmi eżempji kemm iridu. Għaliex kien hemm anki President ġempluli qalu li isma' għajdli x'nista' nagħmel. Għaliex hawnhekk ix-xogħol huwa limitat. Imma dal-President imbagħad fittxew it-triq tagħhom. Kien hemm beda joħroġ u jmur iżur il-kunsilli lokali, kien hemm beda jorganizza attivitajiet u jidħol fis-soċjetà Maltija u sar simbolu tas-soċjetà Maltija l-President. Inti qed issemmi s-soċjetà Maltija, indur fuq in-notar Xebera Strigona li inti ex-Ministru tal-Affarijiet Barranin imma llum il-ġurnata President ta' Malta. Minn barra s-soċjetà Maltija, kemm huwa essenzjali illi ikollu għarfien anke ta' x'qed jiġri il-in minn Malta u anke l-kuntatti barra minn Malta, l-kuntatti ma' kapijiet ta' stat barra minn Malta, ma' kapijiet ta' stati oħra. Kemm huwa importanti fil-ħidma tiegħu? Dan huwa importantissimu. Ejjew niftakru illi kull ambaxxatur ta' Malta barra minn Malta u anki non-residenti barra minn Malta jinħatar fuq il-firma tal-President. Minnaħa l-oħra, kull ambaxxatur barrani li jiġi akkreditat ma' Malta iġib il-kredenzjali tiegħu lill-President. Mela l-President għandu okkażjoni biss qed jitkellem ma' dawn kollha f'kull ħatra u jista' jibgħat għalihom għall-informazzjoni wkoll. Jiġifieri qiegħed fit-tok daqs il-Ministru tal-Affarijiet Barranin jekk irid jista' dik kemm jagħmilha pro forma u ċerimonjali, imma jekk jidħol fiha għandu fejn vera jimraħ u jsir kważi sors ta' informazzjoni għal-gvern viġenti. Issa, dal-moment edin f'sitwazzjoni internazzjonali kera ħafna. Għanna kriżi ta' gwerer madwarna illi il-paċi illi kull president ukoll qed jieħu l-oath of allegiance illi iżomm il-Kostituzzjoni, ħajżomm dik il-ħalfa illi għamilna illi Malta hija stat neutrali tfittex il-paċi bejn l-istati mhux biss ta' madwar ma' kullum kien. Mela l-President għandu dan il-commitment, għandu dan il-mandat biex mal-ambasċaturi ma' min ikun qed jitkellem u mal-kapijiet tal-istat meta ħajsifer jew nirċievu kap ta' stat u Malta, ara x'intensive talks jista' jkollok hemm, dan qiegħed in parallel jekk mhux ola milli jkollu l-Foreign Minister u l-Prime Minister stess. Jew it-tlieta flimkien, idealment it-tlieta jaħdmu in unison. Kif il-Foreign Minister jaħdem żgur mal-Prim Ministru, il-President taħdem jaqbel anke mal-Prim Ministru u jitkonsulta wkoll il-Leader of the Opposition għax f'daw is-sitwazzjonijiet ta' kriżi issa ta' materjali, kriżi materjali ta' gwerra jew paċi, illi qed jiżdiedu madwarna kollu, għandna bżonn iktar għaqda fil-pajjiż u mhux nintilfu fuq trivja politika min għandu raġun u min m'għandux raġun kemm immeru l-xulxin. L-għaqda u s-saħħa tal-Gvern ta' Malta u l-Istat ta' Malta hija assolutament importanti. Għanzi, li għandha bżonn, għal x'għandha bżonn, edukazzjoni politika lin-nies. Ta' vera mhux politika
ta' minu il-Prim Ministru jolimna ħajara. Edukazzjoni kif tiġi malma barra dwar is-sistema politika Maltija, l-implikazzjoni tagħha ukoll fil-firxa ta' paraguni komparattiva ma' pajjiżi oħra. Għaliex, pereżempju, jiena qrajt li jekk ma jsirx qbil se jkun diżunur fuq Malta u ma barra u da kollu. Hemm gvernijiet barra, nsemmi l-Olanda jien, li għaddit l-elezzjoni u għadhom ma għandhomx U għadhom dendel il-gvern. Sena u nofs il-Belġu u kol. Tajjeb, pajjiżi oħra li jdumu il-Belġu kienu se jinfirdu. Ġifieri, ma nux ngħidu dal-affarijiet. Għax aħna kritiċi ta' nafusna xi kultant. Qed insiru insulari u naħsbu li Malta hija weħeda u dawn ma l-affetta Malta li jiġru biss, le, irridu nagħmlu verament dak li hu il-politika tajjeb. Ħalli min jitla. Jiena għamilt lectures lin-nies li jħorġu għall-elezzjonijiet u naf li fil-bidu ma jkunu kważi jafu xejn. Mela, għandna bżonna. Dik waħda żgur mill-affarijiet li għandna nagħmlu. Għandna bżonn ukoll li mhux nitkellmu jiena naħseb dwar l-għaqda, imma li niġġieldu il-dawk li qegħdin jiżiraw il-mibeda. U jekk tieħu il-dak li qalet il-Presidenta fuq l-integrazzjoni. Referita li Jiena wessaħħa wkoll dik tal-integrazzjoni, naqbel magħha 100%. U ngħidilha li llum is-soċjetà Maltija hija tant diversifikata li l-integrazzjoni tista' tissaħħaħ jekk aħna nagħlmu u nneħħu l-preġudizzji u nġibu nneħħu l-mibeda li hawn xi nies li jdaħħlu. Hawnhekk waqfek ftit minn din id-diskussjoni qed naraw il-Prim Ministru Robert Abela u il-mara tiegħu Dr. Lidia Abela waslu wkoll issa għal żjara ta' korteżija mal-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono. Fil-fatt din hija l-ewwel żjara ta' korteżija li ser ikollha il-President ta' Malta Spiteri De Bono hawnhekk fir-residenza uffiċjali tagħha bħala President tar-Repubblika. Qed naraw lill-Prim Ministru u l-Dottor Abela issa jibdew jitilgħu it-taraġġ biex imorru ħalli jiltaqgħu mal-President ta' Malta, il-President Miriam Spiteri De Bono f'din il-ġurnata storika, ġurnata illi fiha rajna tmiem l-10 presidenza u il-bidu tal-11 il-presidenza tar-Repubblika ta' Malta hija wkoll it-tielet President mara tal-President ta' Malta tal-Repubblika ta' Malta u għalhekk issa tibda bl-impenji tagħha, bl-impenji uffiċjali tagħha li se joħduha tul mandat ta' 5 snin. L-Istazzjon Nazzjonali jkun ukoll magħkom nistgħu ngħidu għal din ix-xandira maratona li waslitna propju sa dawn il-ħinijiet issa wasalna biex nagħlqu fil-fatt qed naraw lill President Spiteri De Bono tilqa lill Prim Ministru u lil Dottor Abela għal din iż-żjara ta' korteżija. Jidħol ukoll il-notar Anthony Spiteri De Bono illi bi professjoni bħal mara tiegħu il-President ta' Malta huwa notar flimkien ukoll il-koppja għall-Prim Ministru Robert Abela u Dr. Lidia Abela illi issa wkoll ikollhom ftit momenti ta' taħdidiet bejniethom u din hija l-ewwel żjara ta' korteżija għall-President ta' Malta. Thank you. Thank you very much. Mela dawn huma l-ewwel ftit momenti ta' din iż-żjara ta' korteżija, infakrukom milli din tkun żjara ta' korteżija, żjara qasira li warajha wkoll issa
jidħol il-kap tal-oppożizzjoni Bernard Grech flimkien ma' sinjura tiegħu Anne-Marie Grech għall-ewwel ukoll żjara ta' kortezija tagħhom mal-President ta' Malta. Konna nerġgħu niġu lura issa għad-diskussjoni inkompli fejn ħallejt miegħek. Dr. Xibra Strigona. Hawnhekk issa għalhekk tajjeb illi jkollna anki elenku mhux eżawrjenti tal-funzjonijiet ta' President. Għax aħna l-Kostituzzjoni tagħna il-functions tal-President huma sparpaljati l-ennulaw. Illum għandna l-vantaġġ li tagħmel find bil-Microsoft u joħroġhom kollha highlighted bl-isfar jew li ma kulur tażel. Imma taħt kostituzzjonijiet oħra u niftakru li il-mudell tal-President meta kien qiegħed ġol abbozz li kont semmejt fil-bidunet illum fil-1963 ġej mill-Kostituzzjoni Taljana, Article 87 tagħhom għandu lista ta' funzjonijiet li huma pressa poco l-istess funzjonijiet li kellha r-Reġina u r-Re Carlo issa tal-Ingilterra. Allura ara kif President ċeremonjali tal-Italja Repubblikana u Reġina issa mhux assolutista iktar kif kien Henry VIII taħan semmi wieħed popolari jew mhux magħruf jekk popolari. Jiġifieri hemm lista illi interessanti ħafna illi forsi wkoll fil-convention li naħseb Mirjam il-President il-ġdida issejjaħ konvenzjoni jiġifieri assembleja kbira biex ikollna Kostituzzjoni għat-tieni Repubblika. Namlu l-lista tal-funzjonijiet tal-President bħall-artiklu 87 tal-Kostituzzjoni Taljana. Fej daw l-affarijiet bħal pereżempju meta jsejjaħ elezzjoni, meta jkun hemm disgwit, għandu bil-fors isejjaħ elezzjoni jew jista' jgħidlu lel il-Prim Ministru li ma jagħmilx elezzjoni. Fin-98 il-President Ugo Mifsud Bonnici kellu jgħidlu lel l-Alfred Sant meta talab elezzjoni bikrija wara sentejn fil-gvern. Setat kienet biex minn flok 5 snin jagħmel 7 snin fil-gvern, għara jmissu għallu lex ma kienx hemm kriżi monetarja, għandu id-dritt illi jiffirma l-liġijiet li għadna without delay. Għandu l-funzjoni mal-ġudikatura, għandu din il-funzjoni mal-Prim Ministru jiltaqa' miegħu kull ġimgħa issa jinfluwenzalu isma' fuq dik qed taġġel wisq għax qed nisma' kontra fuqha. Jew kellha aġġilha dik għax iridu n-nies iktar u iktar li ddaħħalha dik il-liġi. Jekk il-Prim Ministru qed jisma' l-President qed tgħidlu xi ħaġa bir-responsabilità kollha. Irid innaħħu minn moħħna illi qed tgħidulu kemm għax frivolosament ħolmotek filgħodu ħatkun meqjusa dik il-laqgħa ħatgħidlu 3 punti f'din il-laqgħa ta' dan il-ħamis. U l-istess ħaġa fuq kwistjonijiet ta' gwerra u paċi. Hawnhekk it-Taljani li fil-Kostituzzjoni tagħhom irripudjaw il-gwerra wara li għaddew taħt Mussolini. Aħna għandna l-istess commitment illi Malta bħala stat neutrali hija committed illi tistrajja għal paċi fid-dinja. Allura din ħatkun binding theme, tema li ħatorbot lill-President mal-Prim Ministru u mal-Kap tal-Oppożizzjoni illi naraw kull fejn nistgħu nippromovu l-paċi u mhux niġu użati għal-gwerer, ġifieri da ħajkun għan qawwi ħafna. Nirriferi għal dawk li jħobbu jiggoogljaw il-Kostituzzjoni tal-87 aw il-Kostituzzjoni Taljana tan-1948 li għadhem illum Article 87 għax l-istess lista tal-funzjonijiet diffiċli biex issibuh il-Blue Book għax da jgħidulu l-Blue Book tan-1963 fejn il-proposti tal-Labor u tal-Nazzjonalisti għall-Kostituzzjoni tal-Indipendenza. Imma l-Kostituzzjoni tal-Indipendenza tas-64 daħal Gvernatur Ġenerali u mhux President b'dawn il-funzjonijiet li hemm fil-Kostituzzjoni Taljana. Qatt fadlilna x'naqfu fil-konvenzjoni fl-Assembleja l-ġdida biex ikollna Kostituzzjoni ġdida, biċċa bl-emendi, biċċa bl-affarijiet il-ġodda. Professur Pirotta. Jiena nemmen ħafna li biex ikollok is-suċċess tagħmel proċess tajjeb. U meta nitkellmu dwar il-konvenzjoni, l-ewwel ma jrid isir fil-proċess fl-opinjoni tiegħi huwa li jsir studju dettaljat, intelligenti ta' kif ħadmet il-Kostituzzjoni sissa. Għaliex din l-idea li qed naħsbu li l-Kostituzzjoni ta' Malta ma nbidlet qatt mu veru xejn. Saru xi 30 emenda, forsi iktar ukoll fil-Kostituzzjoni. Il-problema li xed minnhom saru kfattina ad hoc għax kienu ġejjin ċirkustanzi li ridna nevitawhom mingħajr ma studjajna. Pereżempju li tal-50+% kellna kriżi li nafu ad hoc, solvejna għalina l-problema u ma tajniex każ l-implikazzjonijiet tagħha. Mbagħad ġejna għall-elezzjoni meta
rajna li ebda gvern, ebda partit ma ħajġib maġġoranza assoluta, mela minni li tkun minn jirbaħ, Relativa. ad hoc, għax kienet ġejja situazzjoni fuqna. Irridu għamlu, qabel tistamel konvenzjoni fuq il-Kostituzzjoni u tbiddilha, trid ikollok studju serju tal-Kostituzzjoni, it-tibdil li sar fiha għax daħħalna affarijiet diġà li għandhom jeqpaw, pereżempju, u hawnhekk fejn naqbel pereżempju ma' Tuterġina fuq l-Ombudsman. U naqbel l-idea ta' li jkollna l-awditur, l-uffiċjal ikun indipendenti. Mill-gvern naqbel li jkunu daw indipendenti. Għaliex inkella inti il-gvern ma jkollux l-iskrutinju meħtieġ minn daw l-organizzazzjoni ma jkunu indipendenti minnu. Allura, mhux li taqbad u tfajjar u kif għax in-nies jiktbu u kulħadd jgħidlhom nilqgħu u nirċievu l-idejat tagħhom u nibagħtuhom. Ma daw in-nies għandhom background ta' l-istorja ta' kif żviluppa da. Hemm min żgur li kiteb jiena li lura s-Senat. Meta s-Senat kien biss problemi fil-snin 20 u neħħejnieh għax ma ridniex dawk il-problemi. Ġifieri, mhux billi nitkellmu, rajt kitbiet jitkellmu dwar is-Senat, pereżempju da, imma aħna pajjiż żgħir, xkejken, li malaj il-firdiet jikbru ħabba ċokontana, noħolqu iktar istituzzjonijiet li jistgħu jġibu l-firdiet, jew nitkellmu pereżempju għax għaw nagħmluha bħal l-Amerika. Malta mhix l-Amerika. Aħna. Tajjeb jiena wieħed minn dawk in-nies nikkritikajt l-idea li tiġi l-Venice Commission u tgħidilna x'għandna nagħmlu. Aħna suppost bl-esperjenza twila ta' sistema politika li għandna niftaħru li rċifejna l-ewwel gvern responsabbli fl-1921, għandna nkunu kapaċi npoġġu bil-qiegħda aħna u nagħmlu dak li għadna nagħmlu aħna. Għax nafu x'huma l-problemi tagħna, il-politiċi tagħna meta jħabtu l-bibien, meta jafu x'huma l-problemi tan-nies, jafu x'huma l-problemi li jfaċċjaw huma biex jiġu eletti u l-pressjoni fuqhom li huma kważi ostaġġi fis-sistema elettorali, kollox jafu għax privatament jgħiduhulek. Fil-fatt qed issemmi inti da kollu anke l-President Emeritu issa. George Vella prova jimbotta u rnexxielu sa ċertu punt jibda xogħol fuq il-konvenzjoni għal riforma fil-Kostituzzjoni. Kien ngħid forsi sfortunat għax ħabba twiċċu ma' l-pandemija globali li laqtet il-kulħadd, il-COVID-19, forsi allura dik ir-rankatura forsi battit u ntilfet xi ftit. Imma l-President il-ġdid issa committed biex tidħol għaliha bħala bniedma legali għandha dak it-training. X'impenn taħseb li ħajkollha il-President Spiteri De Bono? It-training legali itik illi dak li qed jgħid Godfrey qed tirċievi proposti minn hawn u minn hemm malajr ħadd issiftja ġo fihom dawk li għandhom weight u dawk li m'għandhomx weight. Jiġifieri ħadd tkun tista' issa it-tlaqqa n-naħat kollha u min qiegħed kemm jostakola għal xi ħaġa trivjali, għal xi ħaġa żgħira. U ġibu f'sessi li jgħidu isma' inti ħatoqgħod tfixkel kemm tagħti gambet tal xi ħaġa żgħira li trid mhux aħjar naraw il-bene iktar kbir għal kulħadd illi kulħadd se jgawdi jekk jkollna din li ħannaqfu Kostituzzjoni li ilha issa mis-74 għandna bżonn wara 50 sena innatfuha ftit u nagħmluha moderna għat-tieni Repubblika. Ġifieri iħa jkollha il-mechanics li tidħol artiklu u tiħħonjaħ u tibda tgħid dan hemm bżonn innatfuha hekk, di hemm bżonn nemendawha hekk. Ħajkun hemm konvint li kif wasalna għal di taż-żewġ terzi għal ħatra tal-President tar-Repubblika insibu min jista' jmexxi din il-konvenzjoni? Jiena naħseb fil-fatt li għandu ikun il-President li jmexxi l-konvenzjoni għal ġed ngħidlek. Għaliex, jekk se noqogħdu nfittxu xi ħadd li se jaqblu fuqhom il-partiti u ma qablux, u l-President ta' l-indikazzjoni li ma qablux, mela, allura ħanoqogħdu nistennew il-kumdita tal-partiti. Imma l-partiti jafu li se jitlu wara, għax finalment it-tibdil irid isir ukoll is-saħħa tal-partiti. Mill-Parlament. Mela, x'ikun hemm ħażin li l-Presidenza tmexxi il-konvenzjoni għar-riforma.
mhix ħatiddetta lil ħadd għax din li se jkun hemm konvenzjoni, se jiġu l-idejat ħajinġabru. Imma mbagħad il-partiti xorta ħajsiftew biex hekk huma ma jaqblux, mhux se jivvotaw favur dawk il-bidliet. Allura, irridu jkunu involuti il-partiti fiha l-konvenzjoni, irridu jkunu preparaw għalhekk qatt irid ikun hemm proċess, irridu jgħidu huma jisimgħu lil xulxin qabel nagħmlu l-konvenzjoni l-partiti, ħalli jkunu jafu fuq l-linji huma jaqblu u jridu jisaħħu fil-Kostituzzjoni u fuq dawk li ma jaqblux fihom dwarhom issa u fejn kif jistgħu jaslu f'kompromessi dwarhom. Għax hekk tagħmel konvenzjoni. U mbagħad jeħel kollox, weħel il-bidu tal-konvenzjoni bissa tal-partiti. Għadak, bad jeħel kollox, iġu f-situazzjoni għar billi nkunu aħjar ma minnix il-konvenzjoni billi għamilnija. Ġifiri, jena nemmen li inti tittemmen li għandu jkun hemm proċess. U dak il-proċess tittaħseb fuq qabel tagħmlu, jena ngħid għalhekk titteżamina il-Kostituzzjoni kif ħadmet sallum u mhux tfajjar idejat għal-bidliet fil-Kostituzzjoni. Kif ħadmet sallum il-Kostituzzjoni ta' Malta? Servitna tajjeb? Il-Kostituzzjoni servitna naħseb li qatt ma kellna każ fejn il-Kostituzzjoni fixklet as such, għax dejjem flessibbli, dejjem ninterpretawha u dejjem imxejna il-qudiem. Issa li wasal iż-żmien anki dan it-token għax huwa l-50 anniversarju, ma tfisser xejn fir-realtà billi 50 anniversarju, se dak il-49 jew il-51, ma il-50 anniversarju għaseb jagħti lill-President il-ġdid, il-Miriam Spiteri de Bono, l-okkażjoni biex tlaqqa anki preliminary talks biex jista' jkun hawn dawn l-input għall-konvenzjoni. Per eżempju, aħna m'għandniex Council of State għaw Malta, issa hemm pajjiżi li għandhom Konsej d'Età, Konsilju di Stato li huwa isu qorti amministrattiva, mhux fuq dak qed nitkellem, imma tista' tibda l-President ukoll billi taħtar 10 advisors magħha bħala Council of State li jibdew huma jifformulaw lista ta' x'għandu jiġi emendat, għal tkun qed tlesti dak li qed jgħid Godfrey biex meta ħadd l-konvenzjoni ġa ħajkollhom working paper qudiemhom biex jiffokaw fuqha, inkella ħajkollhom blank paper, dawk ħadd jibda jispara lejn xulxin jekk mhux se jkun hemm ordni li ntħatajt għaw 1 to 100 articles ħan nagħmlu l-ewwel 10 dan ix-xahar u mbagħad nagħmlu t-tieni 10 x-xahar li ġej. Mela l-idea ta' Council of State ad hoc għal Malta huwa preparatorju għal konvenzjoni. It-tieni ħaġa li hija utli ħafna wkoll hija għandna fil-Parlament lussu ta' standing committees. U ġol standing committees isir ħafna xogħol dettaljat u dan ix-xogħol għandna bżonn issa mhux broad brush, minute detailed work issa għandna bżonn fuq kull artiklu tal-Kostituzzjoni. Allura hawn fejn nistgħu nqasmu x-xogħol ġewwa il-standing committees kollha biex hekk hemm emendi min-naħa tal-finanzi, il-Finance, il-Public Accounts Committee jagħmel sessions għalih, għajt ittieħ 10 sessions biex ilesti input tal-konvenzjoni. Mela x'qed ngħid hawn. Hawnhekk għandna okkażjoni li din is-sena l-50 anniversarju tkun il-post fejn ħan nibdew nippreparaw il-background papers għall-konvenzjoni is-sena ta' wara. Mela l-ewwel ħajkollna Konsej d'Età, Kunsill tal-Istat illi lestiju l-ewwel draft bil-major problems illi hemm fil-Kostituzzjoni preżenti mill-esperjenza li għaddejna dal-aħħar 50-60 sena. It-tieni, permezz tal-Speaker fil-Parlament, taqbad ma' l-Standing Committees u tistieden inputs mingħand kull wieħed minn dawn l-Standing Committees. U hekk tinvolvi lill-membri parlamentari laburisti u anke membri parlamentari nazzjonalisti għax kull Standing Committee hemm mix, hemm ftit minnhom chaired min-naħa tal-PN, hemm ftit minnhom chaired min-naħa tal-PL. Bħalissa ħammorru l-Palazz Presidenzjali San Antona, hawnhekk qed naraw il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech flimkien ma' Sinjura Anne-Marie Grech illi waslu wkoll għall-ewwel żjara ta' korteżija mal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono. Hawnhekk ukoll qed naraw lill-kap tal-Oppożizzjoni flimkien ma' Sinjura Grech dieħel għall-laqgħa ta' korteżija mal-President ta' Malta.
Okay. Camera, please. Camera, please. Il-laqat ovvjament introduttori bħalma hija konsuetudni f'dawn il-laqat ta' kortezija u ovvjament issa tkompli il-laqa bejn il-President, żjara ta' kortezija, laqa bejn il-President u il-kap ta' l-Oppożizzjoni. Din il-laqa fil-fatt ta' kortezija ġabet fit-tmiema din il-ġurnata twila, ġurnata storika illi aħna wkoll sentemuha billi nagħmlu l-aħħar kollegament mal-kollega tagħna Albert Gauci Cunningham illi qiegħed ukoll ħattart. Ekku Ruth, nsellimlek mill-ġdid u nsellem lit-telespettaturi li qed isegwu għadu kemm daħal il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg flimkien mal-membri tal-familja tiegħu ftit qablu daħal ukoll il-Prim Ministru f'żewġ laqat separati ta' kortezija tista' tgħid l-ewwel appuntamenti uffiċjali tal-President il-ġdid Miriam Spiteri de Bono. Bekk nagħlqu nofstanar prattikament kważi ġurnata minn hawnhekk minn San Anton, bdejna filgħodu bl-emozzjonijiet u spiċċajna issa bil-sens ta' tama, sens ta' bidu ta' presidenza ġdida. Bdejna bis-saħħa President għal merħba President. Għalhekk kienet ġurnata hawnhekk f'San Anton kienet bla dubju ġurnata ta' ħafna emozzjonijiet, però wkoll ġurnata li rajna fiha l-ewwel ftit ta' Miriam Spiteri de Bono, kemm bħala persuna, bħala mara, hija t-tielet mara President tar-Repubblika u wkoll bħala allura il-President il-ġdid, kemm fir-risposti li tat lill-medja kif ukoll f'dak li qalet lill-medja bej ċajta u oħra meta intfew il-kameras. Ix-xogħol tagħna jintemm hawnhekk, però x-xogħol għal Miriam Spiteri de Bono jibda hawnhekk. Nirringrazzjaw lil kollega Albert Gauci Cunningham u b'dak il-kollegament u kellna qablu anke kollegamenti ta' ġurnalisti kollegi oħra ġejna fit-tmiem din ix-xandira maratona ħaditna minn tmiem il-mandat George Vella sal-bidu tal-mandat presidenzjali ta' Miriam Spiteri de Bono. Nirringrazzja lil kollegi kollha ta' TVM News, il-crews tekniċi kollha tal-Istazzjon Nazzjonali li jagħmlu possibbli din ix-xandira diretta biex tasal fidjarkom. Grazzi lilkom, sinjuri, illi segwejtuna matul din il-ġurnata impenjattiva. Grazzi tal-ħin tagħkom li segwejtuna, inħeġġiġkom tkomplu segwu il-portal tagħna tvmnews.mt u anke l-aġġornamenti u l-bulettini tal-aħbarijiet, speċjalment il-bulettin tal-lejla fit-8 fuq Television Malta fejn hemmhekk se nkomplu b'din il-ħarsa estensiva lejn il-ġurnata tal-lum, il-ġurament tal-ħatra tal-President Miriam Spiteri de Bono. Islim.
Għaliex għandek tnaqqas il-kwalità biex tifranka l-flus? ProChims għandhom għażla vasta ta' prodotti elettroniċi għal kulħadd b'garanzija minima ta' 3 snin u after sales service provdut. Għal din il-ġimgħa biss, ProChims se jkollhom skontijiet speċjali fuq diversi prodotti. Żuru l-ħwienet ta'